Il-partit fil-gvern għal raġuni oħra qed jirrabjani ti diżappuntani għallan id-disgustati dejjaq li kull mandi. Merħba fuq il-podcast, grazzi tal-ġejt f'servizz għal għan nobli. Dan il-każ Malta ma jidħolx l-abort. Sewa, inti lest tikdeb. Jiena dak li jien nemmen tista' taqbel jew tista' ma taqbilx. Allura kif tista' tgħidha l-verità oġġettiva fatwali? Jista' jkun li hawnhekk żbaljajt? Le, għandi nifhem li inti ħatferra dak li għat li l-ewwel. Ija, ħanqarbnu lil Jason Azzopardi bil-Jericho. Il-Knisja tista' tippretka kontra r-rejba u fl-istess ħin iddaħħal fil-but miljuni. Sekonda, ħanwixbek fuq kollox. Ara kif konna nimxu aħna, għax aħna konna naħsbu li kulħadd. You are right now contributing to a shitty culture. Mela. Grazzi ħafna tal-kompliment. Jiena dak il-partit tajtu saħti, politika tajta saħti, jiena sagrifikajt kollox inklus fuq livell personali, mhux biss finanzjarju. Nirċivi mijiet ta' messaġġi jew 20, ejja ngħidu 20 ta' ħafna messaġġi. Messaġġ mill-kap tiegħi ma rċevejtx. Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħibu tnejn. Mhux dwar x'qadrednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela, tlaqna. Merħba għal-episodju tal-podcast, illum fl-studio għandi lil Jason Azzopardi, ex-MP tal-Partit Nazzjonalista, ex-Shadow Minister, ex-Ministru tal-Partit Nazzjonalista, u għabnidem li huwa opinjonisti u avukat partikolarment fil-qasam tal-kriminal, u għabnidem li kien f'nofs ħafna kontroversi u perswat li għatfadal ikun f'nofs ħafna aktar kontroversi. Insomma, qabel ma nibdew jiena u Jason Azzopardi, nixtieq nirringrazzja lill-azzjendi li ma ta' sosten għal dan il-podcast, allura il-suġġeriment dejjimi tiegħi huwa fejn tistgħu, meta tistgħu u kif tistgħu għamlu użu mis-servizzi u mill-prodotti ta' dawn l-azzjendi li lilna jgħinuna kemm il-darba intom tixtiequ tkomplu tappoġġjaw dan il-podcast. Dawn l-azzjendi huma l-Hungry Hippie, il-Browns, il-Vinja Capricci by Abram li wkoll ituna dan il-whisky fenomenali tal-Lost Distillery tal-Jericho. Grazzi wkoll il-Maple li jisqu u jitimgħu u jgħalfu lill-patruni tagħna bis-sourdough delicious tagħhom, il-ħabib kbir enormi sitpidi u xi ħaġa tiegħi Derek ta' Derek Meats, il-Lafex Media, il-Garmin li naħlef li minn mindu daħħal Garmin l-atletiċiżmu tiegħi vera immiljora għax nista' nimmappa nippjana u dejjem speċta naraf it-titjib fl-atletiċiżmu tiegħi u għal daqstant il-Garmin tagħkom tistgħu takkwistaw mill-Metcoms ġewwa il-Gżira, il-Kutrikon, ringrazzja wkoll il-Likebs, kif ukoll il-Ferrara Casa. Ħajr dejjem imur għand il-ħbib tiegħi tal-Patreon li jiżguraw li dan il-podcast jista' jkompli jseħħ, però aktar minn hekk illum il-ġurnata il-Patreon huma il-komunità huma ħaġa waħda. Dan il-proġett mingħajr il-Patreons assolutament ma jagħmel xejn u ma jagħmel sens u jitlef ruħu. Patreon.com/John Mallia. Narakom naħa l-oħra jien u Jason Azzopardi. Alright and rolling. Jason Azzopardi, x'għandna Jace, kif aħna? Tajjeb u grazzi tal-istedina. Ilna biex naqduh dan il-podcast. Perswas li hemm ħafna xinajdu jenament, hemm ħafna konverġenzi, hemm ħafna divergenzi, hemm ħafna naf li bejnietna ħajkun podcast imqanqal żgur. Issa naraw. X'taħseb inti? Naħseb hemm affarijiet li għandix dubi li ħanaqblu. X'inhi l-basira tiegħek għal dan il-podcast? Basikament nkun jien u ngħid dak li nħoss binqas inhibitions milli kieku kont f'intervista meta kont għadni fil-ħajja politika. Mhux hekk? Allura iktar skiet forsi u iktar blunt, tifhem? Ili biex nisma' ħafna ovvjament u allura naf li hemm following tajjeb ħafna. Nispera għandi dizappuntakomx. Mela, għaret lana, Jace. Mela, ħanibdew nomodu ftit għadam sewa jena u inti. Ħanibda b'biċċa kritika. Kritika li ssir fil-konfront tiegħek hija li kultant inti titqanqal emozjonalment
u f'dik it-tqanqil taġġel u f'dik l-għaġla tiżbalja. Kemm tħoss li hija ġusta din il-kritika fil-konfront ta' Jason Azzopardi? Mela ara, nitlaq mill-prinċipju li ħadd huwa perfett u kulħadd soġġett tal-iżbal, jiena inkluż. U jekk jiena nħares lura hemm ammonti ta' drabi fejn jiena ħadd żball ġenwinament, però il-maġġor parti ta' drabi meta qed ħantik żewġ eżempji li tiġuni frasi bħalissa, biżmien il-fatti tawni raġun u propju milux iltqajt ma' persuna volut fix-xandir ħafna, kien jagħmel programm popolari ħafna fuq l-Istazzjon Nazzjonali sa ftit snin ilu u hekk qalli nitkellem. La darba tkunu skiet, tista' tgħidli minnu? Pepe Azzopardi. Għaxalja, right. Għalli inkredibbli kemm niltaqa' ma' nies illi jgħidu li dak iż-żmien m'emmintux illum nifhmu nemmnu. Ħana tik żewġ eżempji. Mela, jiena kont darba minnhom fil-Parlament meta kien 2018 sewwa. F'November 2018 ħarġet l-istorja ta' Jacob Borg u Stephen Gray mela Times u Reuters dwar min kien is-sit ta' 17 Black li kien jismu Jürgen Fenech. Meta ħarġet dik l-istorja, jien kont tkellimt fil-Parlament l-għada, jekk mhux dakinhar l-għada, u kont qed jien moralment konvint, ovvjament jiena ma kontx privi, ma kellix informazzjoni mis-Secret Service, ma kellix informazzjoni minn xi profeta, ma ħaddimt ir-raġuni apparti li verament kont qed nisma' xi affarijiet mill-underworld l-emmulaw illi moralment konvint illi s-sit ta' 17 Black għandu ideħ imċabsin bid-dem tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Ġifieri qabel ma Jacob qed nitkellmu sena qabel l-arrest ta' Jürgen Fenech. Sewa, ġifieri qabel ma Jürgen, jekk tista' tolli li naqra fil-headphones tagħmel pjaċir, mela qabel ma Jacob qal jew kiteb li Jürgen huwa fil-fatt il-proprjetarju ta' 17 Black. Inti kon ġa smajt li il-proprjetarju ta' 17 Black li sissa ex ma nafux minnu għandu dejjem ċabsa bid-dem fl-assassinu ta' Daphne? Mela, le, jiena kont kelli ħjiel mis-sajf ta' dik is-sena illi is-sit ta' dik il-kumpanija mwaqfa biex ixxaħħam persuni involuti fil-politika fil-gvern kien negozjant ewlieni viċin il-gvern. U ma tantx rid wis biex nagħmel 1+1, però fis-sajf ma kienx għadu kategoriku l-isem. Il-verità illi ħarġet fil-pubbliku grazzi għal-Times Jacob u Reuters Stephen Gray u l-inħu gost najt sirt naf tajjeb ħafna il-Stephen Gray, ġurnalist bħal Jacob fenomenali u għat li kwetu soft-spoken ħafna. Stephen Gray huwa dak li għamel dak il-sensiela ta' podcasts. Fakkarna fuq il-Wandering. Tal-Wandering xisema s-sensiela? Fuq l-assassinju ta' Daphne u Rebel Awards anka l-Amerika fil-fatt. Fil-aħħar anniversarju kon se nġibu fuq il-podcast, imma sfortunatament kien ingaġġat xeħwejjeċ l-Ukrajina. Eżattament. Who killed Daphne u għajismu. Importanti, itfaw ħolqa fil-xismu, mux fil-kommenti, insomma, fil-deskrizzjoni. Iva, u għandi peċir najdbu mil-tal li ħadsem u koll u intervistani fit-tul għal dik il-serje. Għadoni, f'Novembru ħarġet, jien l-dakinhar jew l-għada li kien pubbliku minn kien is-sit ta' jien kontet li jien moralment konvint li is-sit kellu allura x'jaqsam kellu deħim ċabsin bid-dem bil-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia. Dakinhar stess fil-għaxija jiena irċevejt messaġġ minn membru tal-familja ta' Jürgen Fenech fejn joffendini u jattakkani u jajjarni għaliex jiena kont kelli l-ardir illi jiena insemmi l-isem ta' Jürgen Fenech in konnessjoni mal-omiċidju. Ħafna kienu kritikawni, ħafna eċetera. Nafu x'ġara sena wara ġie arrestat u mbagħad akkużat. Din għamil dixxirja fil-Parlament kont? Fil-Parlament. Issa minħabba li qegħdin fuq fl-arena pubblika hawnhekk u peress li jiena insertajt l-avukat involuta, irrid nagħmel din il-kavjat importanti ħafna illi l-akkużat wieġeb mhux ħati għadu preżunt innoċenti u nistennew l-eżitu tal-proċess kriminali li għandu jsir sa nitkellmu dwaru nimmaġina mhux tant fil-bot. Imma
għal-kronika jien kont għamil dik ix-xilja u ġejti kritikat sena wara ġie akkużat kif nafu. It-tieni kont għamilt allegazzjoni li xxukjat ħafna nies illi l-aħwa De Giorgio kienu ittipjati qabel l-arrest. Jiena dakinhar fil-Parlament kont għamil diskors fejn jiena qed bil-informazzjoni li kelli u kelli informazzjoni minn diversi bnadi, mhux biss mill-pulizija, imma minn bnadi oħra, illi l-aħwa De Giorgio u il-koħħu Vince Muscat kienu ġew ittipjati mill-pulizija stess, ovvjament mill-pulizija ma ħankun ċar, mill-pulizija mhux il-pulizija li jaffettwaw l-arrest, pulizija oħrajn, qabel l-arrest tagħhom. Meta kont kellim fil-Parlament kienu għaddewni biżmien, kienet ħarġet stqarrija tal-Gvern fil-għaxija fid-9:15 fil-għaxija tgiddibni, kienu għajruni ħafna affarijiet, ma niftakarx l-aġġettivi, ma naf li qaluli minn kollox, u social media, character assassination, is-soltu, eccetera. Tibda l-kompilazzjoni u naħseb illum kulħadd jaf li fil-kompilazzjoni sar magħruf. Dil-ħaġa inti għatta din it-tip-off, inti għatta x'kellek informazzjoni? Jien kelli informazzjoni minn diversi bnadi illi meta jiena għamilt analiżi tal-fatti u kont sirt naf x'kien hemm nieqes fix-xedd meta seħħ l-arrest u kont naf x'kien hemm fix-xedd qabel l-arrest, kien evidenti li ċertu affarijiet kienu tneħħew. Li tneħħa l-kelb, pereżempju. Yes. Kien hemm affarijiet oħrajn, kien hemm pereżempju noqgħod attent ħafna kif titkellem ħabba affarijiet pendenti. Imma kien hemm pereżempju kostumi imdendlin fil-potato shed illi jirrappreżentaw karattri tal-films u tal-comics li kull wieħed minnhom kien jirrappreżenta vittma maqtul f'omiċidi tal-passat. Ħaniqafsaw, mhux qed ngħid min qatilhom, naf min qatilhom, imma għalissa qed ngħid biss illi fil-potato shed kien hemm kostumi ta' diversi personaġġi mid-dinja tal-films illi kienu assoċjati kellhom l-isem ta' vittma ta' omicidju. Daw il-kostumi Malta. Kif għarfuk illi u daw tneħħew qabel l-arrest. Qed neħħew biex wieħed ma jagħmilx ma jġannax idea ma oħra ma jasalx. Kont naf imma bejn numru ta' nies li kien jiffrekwentaw il-potato shed, ħalli nitkellem dal-mod, potato shed hija l-Marsa. Kienet il-campus, aħna l-Università għandna l-campus. Hemmhekk kien il-campus fejn tiltaqa' l-krema tal-kriminalità. U jekk inti trid torganizza hold-up, trid torganizza til, trid torganizza importazzjoni ta' droga, that's the place to go, il-one-stop shop. U allura nistħinajt pajjiżi li f'post daqshekk żgħir taħt għajnejn ħafna nies l-impunità, nitkellmu fuq l-impunità u nafu fejn waslet l-impunità, tħallew joperaw ċertu impunità dik il-kelma, nonchalance assoluta. Kemm damu joperaw b'din l-impunità? Numru ta' snin, però definitely wara l-2013 wara l-2014 minħabba konnessjonijiet tagħhom ma' membri ewlieni fil-Gvern Laburista, il-cloud tagħhom u l-arja tagħhom żdiedet biex anka kienu involuti numru ta' nies li kienu hemmhekk f'dak il-post ma' personaġġi politiċi viċin il-Gvern Laburista biex jiġu biex iseħħu ċertu delitti kriminali. Alright, mela ħanek fuq ovvjament dik is-saga kollha dak il-delitti politiċi u dik xibka li ħanitħattu żgur u mod speċjal dettaljat żgur. Mela, inti semmejt li daw iż-żewġ istanzi fejn inti kellek daw. Bħala eżempju. Eżatt, bħala eżempju. Jekk tgħid dejjem kellek raġun inkun giddib jekk dejjem. Inkun giddib mela hawn xi ħadd perfett. Eżatt, issa mela mument fejn naħoss li inti kont fallibli jew fallejt huwa fil-każ ta' Prudente. Ta' Prudente? Ta' Prudente. Meta inti xlejt li kien hemm din il-konfoffa internazzjonali, ma' terz internazzjonali ma' Maltin, biex li Prudente ġiet Malta apposta biex titqajjem din il-speċ ta' naf tal-storbi kollu fuq l-abort u x'ismu.
Dik għatta X'tirrispondi? No, dik għatta b'sens ta' responsabilità u dak il-li jett u li ktibt irrepetejtu fil-qorti, noqgħod attent biss x'ngħid għaliex ma rridx nonqos mir-rispett lejn il-maġistrat li qed tisma' l-kawża. Għaliex, però ħanat il-fatti. Mbagħad ħanajt xtajt il-liġi u għalfejn dak li għad kien in line mal-liġi. Mela, il-liġi tal-livelli illum tgħid wara li ġiet emendata fl-aħħar snin reċenti illi jekk inti tesprimi opinjoni onesta, unannounced opinion, fuq kwistjoni ta' kontroversja nazzjonali ixini ta' interess ġenerali, dimment li tkun opinjoni onesta, mhux kapriċċuża, mhux bil-ksuħat, mhux out of thin air, dik mhijiex libelluża, jiġifieri. Li sar fil-liġi li ġiet emendata minn għalija fil-memorja 5 snin ilu, 4 snin ilu, kien li twessa il-bib tad-difiża ta' min isirlu libel biex ħankun Malti safi. U allura jien x'ġara jiena ktibt dak li ktibt, Mrs. Prudente u r-raġel tagħha fetħu kawża ta' libel li għadha pendenti. Prudente fetħitilek il-kawża jew Women's Rights Foundation? No, Prudente. No, Prudente u Women's Rights r-raġel Foundation tagħha. allura provdew l-avukati. Mrs. Prudente u raġel tagħha fetħu l-kawża, jiena xett minn għalija fl-aħħar seduta, fl-aħħar seduta madwar 3 xhur ilu mill-memorja. 15 ta' Mejju xett. Hemm aħna għatlek 3 xhur, hemm aħna. Xett issa jmiss illi jiġu konklużi l-provi għax jiena ġejt imtella bħala xut tan-naħa ta' min għamel il-kawża u jien ikkonfermajt dak illi jiena ktibt. Jien minix nisfida jekk din kienx legali jew illegali jekux libelluża jew le. Jiena nħoss li meta inti tagħmel stqarrija u hekk tikteb din hija verità oġġettiva fatwali. Caps. Il-verità oġġettiva fatwali hija l-opinjoni onesta tiegħi illi il-fatt li din is-sinjura. Allura hija ipotezi jew teorija. U ma' żewġ affarijiet differenti Jason. No, mela, jiena meta ktibta jien kont ġejt infurmat. Mela, dik kif fatt il-qorti ngħid hawnhekk. Jiena meta ktibt jien kelli informazzjoni mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex minn xi ħadd li jifhem fil-mediċina, ħalli nitkellem b'dan mod, jien m'iniex tabib, illi il-baby qatt ma kien fil-periklu. U s-sinjura qatt ma kellha l-periklu tal-ħajja. Din is-sinjura kienet fi stat avvanzat ta' gravidanza ta' tqala. Ġiet minn Washington State, which is the other side of the US. Fit-tieni trimester, ma kienx favvan, ma kienx l-ewwel xahar. Hija 16 ġimgħa biex inkunu ċari. Issa. Qabel ma ġiet Malta, ġifieri vjaġġ ta' bejwet u ieħor mill-memorja 20 siegħa, kienet diġà bdiet tara d-demm. Liema persuna tal-affarijiet tiegħu jara id-demm tara d-demm u timbarka fuq vjaġġ ta' tant tul skabrus u biex issib mhux il-Malta, il-gżira ta' Għawdex u niftakar ġurnata jew 2 qabel ma tkellimt ma ktibt dan il-ċajdulu u għetta fil-qorti wkoll. Fil-Parlament sar diskors li jiena kont rajt u għamilt referenza għalih fix-xita tiegħi ta' membru tal-oppożizzjoni. Mill-memorja jekk niftakar tajjeb kien mill-għalija ta' Dr. Adrian Derija li kien għamil dan l-argument preċiż illi kien moralment konvint, però ovvjament hemmhekk għandek il-privileġġ parlamentari. Illi din il-persuna ma kienx ġenwina, ġiet minn hemmhekk biex toħloq din il-kontroversja għaliex għamlet dan il-vjaġġ kien diġà qed tara d-demm, mhux vera kien fil-periklu tal-mewt, eċetera, eċetera. Jiena invista ta' dak illi kont sirt naf mill-isptar u ngħatajt ċertu dettalji partikolari mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, inkluż fejn marret imbagħad wara l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex f'Malta. Kif ukoll dak id-diskors, nissel fija il-fema konvinta illi jiena din il-persuna ma kienitx assolutament. Id-distinzjoni li tagħmel inti bej teorija u verità oġġettiva fatwali hija skont kemm temmena inti. Iva, jiġifieri, permetti li ftit. Jiġifieri, permetti. Hawnhekk jiena rrid nagħmilha ċara li jiena kif għadt fil-qorti ktibt hawnhekk ukoll. Meta il-kelma Zibel, ma konx qed nirreferi u għamilta ċara għas-sinjura
għal Mrs. Prudente nifisa, imma l-min inqeda bil-pożizzjoni tagħha konvint. Min inqeda bil-pożizzjoni? Ma nistax ngħidha xi ħadd inqeda biha. Għaliex li kollok persuna. Ma nistax ngħidha. Għax ma nafx. Għax ma tafx. Għax ma nafx. Ma tħoss li għandek imma ħafna toqob fiha d-teorija ġejs. No, konvint. Mela, ma tax minnu ma minn ikkonfoffat. Xi ħadd Malta nqeda biha biex inġibet Malta sabiex hija. Issa da xi ħadd inti ma tafx minnu. No, u għata fil-qorti wkoll. U taf ma min ikkonfoffat huma terzi ta' barra minn Malta, kien hemm skambju ta' flus. Ma tafx. Il-verità jella ma nafx. No. Allora kif tista' tgħidha l-verità oġġettiva fatwali? Jista' jkun li hawnhekk żbaljajt? Le, għaliex le, u m'għandix dubju, jekk trid tistidin ntrabat li niġi hawnhekk wara tinqata' l-kawża m'għandix dubju l-livell ħadd itilfu, Mrs. Prudente konvint, moralment konvint. Imma għax inti ktibt fil-parametri tal-legali għax inti għaqli. Għax id-difiża ċara, opinjoni onesta, ma kienx kapriċċuża u jien ma kontx qed nitfaddel fuq is-sinjura illi hija però xi ħadd inqeda biha sekkux minn Malta, ekkux minn barra ma nistax ngħid, xi ħadd minn Malta bil-fors kien hemm biex tiġi ġewwa l-Gżira Tgħawdex. U allura ġara li ġara biex qamet il-kontroverja. U tajjeb li ngħidu illi ħarġet xieda fil-kawża kostituzzjonali tagħha stess quddiem l-imħallef Miriam Heimel li hija fetħet kontra l-Istat Malti fejn diversi tobba xertu mhux wieħed u tnejn illi s-sinjura qatt ma kienet fil-periklu tal-mewt jew ta' saħħa tagħha. U allura fil-periklu tal-mewt żgur fis-sens sa fejna fien ma kienx Dr. Albert Vella ekxet fil-qorti. Sewa Alberto Sherry jista' jkun. Le Vella. Mhux Amerik, l-ismijiet hopeless. Alberto jew Alfredo Vella. L-ismijiet hopeless jien. Le imma u fuq hemm ħafna affarijiet li naqblu dwarhom li ma naqbilx dwaru hija li tippreżenta xi ħaġa li hija teoretika xi nista' nippreżentalek teorija oħra. Immaġna daw forsi nies irresponsabbli iddeċidew li daw fl-aħħar mill-aħħar ibbukjaw holiday fil-Mediterran, il-mara kellha naqa' spotting fil-penti u da jgħidilha u hija qalbi issa da meta ħanerġa' nħu l-lif, meta ħanerġa' nsifru u issa naqbdu mmorru hekk u hekk. Inti jekk jiena fittixt ħarira fuq dal-spotting biex nara nifhem x'inhu. Jidher li minn affarijiet li rajt li lew ħaġa waħda minn kull 4 nies jkollhom dal-spotting. Aktar minn hekk dal-spotting ħafna drabi ma jkun xejn u daw ħadu ċans. Ħadu hija ħadu issa immur. Tista' tkun dik l-istorja, tkun teorija, tkun ipotesi, imma ma tkunx verità oġġettiva fatwali u qed ngħidlek hekk għalfejn għax jiena naf ħafna nies ġejs li dak li tajt int għalihom huwa fucking Vanġelu. Huwa mibgħut minn Alla, sewa. Allura meta huma jaqraw verità oġġettiva fatwali, daw jassumu li intaf min ikkonfoffa ma min ikkonfoffa. Ma jassumux li hija teorija u hija ipotesi qed tifhimni. Mela John, l-ewwel ħaġa għandek kull dritt ma taqbilx miegħi bħalma għandhom kull dritt ma jaqblux miegħi nies li għandhom l-istess proċess ta' ħsieb bħal tiegħek. L-ewwel one minn hawn lid-dinja. It-tieni ħaġa, dak li qed inti huwa fuq ir-realm tal-possibbli. Hija possibbli. Possibbli jiena l-ġimgħa dieħla ikolli dinner ma' Joe Biden. Possibbli. Però mhux probabbli. Mhux probabbli. Mela allura mhux probabbli li kien għalija mhux probabbli jkun hawn konfoffa ma' terz minn barra minn Malta u għaldi. Ismani, jien moralment konvint li din ma kienx fluk. Kien hawn min rrid jinqeda bis-sinjura u bil-kondizzjoni tagħha biex Malta jqum dibattitu li kif nafu il-fatti anka ta' żmien taw raġun lil min bħali kien naqra suspettus jew dubjus fuq l-affarijiet kif ġraw, għaliex il-gvern dam xhur kbar nafu x'ġara u l-gvern kellu jagħmel U-turn wara li ra dik il-protesta kbira tan-nies il-belt jipprotestaw favur il-ħajja. Ma dik digressjoni politika hija taħna. Kellha tkun ħafna qabel tinsix. Jien għandi teorija fuq Għandek kull dritt. Ħanaqsam l-ipotesi tiegħi miegħek fuq di. Jien naħseb il-gvern b'daru mal-ħajt kif qiegħed daw l-iskandli u vitals u minni insejt li fil-punt tal-istorja kien qiegħed f'dik il-traġedja ta' governanza li għaddejjem minna. U l-gvern dejjem speċa ħaddan, speċa dal-prinċipju li isma' kif ikonna naqra ħesil taf x'namlu nagħtu hekk wieħed minn dawn mhux privileġġi, drittijiet ċivili. Jista' jkun. Taf kif nitkellmu fuq hekk, nitkellmu fuq hekk. Ikollu diversion. Dejjem ħadmitilhom, dejjem kollha waħda fil-kaxxun joħorġu. Vera. Waslu sal-punt li isma' ma baqalna xejn tax noħorġu mill-kaxxun bro. L-abort noħorġu, joħorġu. Iktar u iktar taf għalfejn
Għax il-konsentura fil-Partit Laburista li huma tradizzjonalment tax-xelluk hija bejn neoliberali rappreżentati ferm minista Roberta Bera anka Muscat fi żmienu, u mbagħad il-progressivi. Sewwa, u l-progressivi taqdihom bil-tihom iktar minn daw id-drittijiet ċivili. Sewwa, allura u din il-konsentura dejjem qed titwessa għax il-progressivi għandhom tendenza jkunu moralment ħafna iktar korretti. Sewwa, allura huma qed jagħmlu dejjem dan il-kompromess Faustjan man neoliberali. U dejjem iktar qed jitilqu l-ewwel telaq Marka Miller, mbagħad telaq Desmond Marmara, mbagħad telaq Varist, mbagħad dejjem jitilqu. Allura nisma' di kif ħansewwa? Naħseb ħajkun għandhom l-abort, bro, għandhom l-abort. Pruvaw joħorġu l-karta tal-abort, u mbagħad ħarġu Draguli kollha u ħarġet Mary Louise Colero Preka, ħarġu biex kien hemm intolleranza kbira għal din il-mossa. Imma lura għal dak li konna qed nisqu bejnietna fuq din il-biċċa xogħol ta' Prudente. Luke Frendo fuq mill-kummenti tiegħu kitib lek hekk. Taf minnu Luke Frendo l-ewwel net għandek amment. Luke Frendo wieħed mill-proprjetarji, il-proprjetarju l-ġdid insomma tal-Avin Malta dawk qegħdin jidhirli. Okay. Ma rridx nikdeb fact checker, ma nafx fejn ħansibu għadi, 2 jew 3 qegħdin sa. Wieħed minnhom u kitiblek. What an irresponsible, sensationalist, ludicrous thing to say. This kind of baseless statement only serves to undermine anything factual you ever said or uncovered. What a pity. Okay. Għandu kull dritt. Jiddispjaċik? Le. Jekk kun għamil xi ħaġa u jekk jiena nkun għad xi ħaġa, jiena dal-karattru tiegħi. Forsi għalek għamilt naqra tardewa u koll. Per jinek nemmen f'xi ħaġa li nkun moralment konvint internament, jien kam wot mej ħanajda u ħanamila. Anke tkun skomda, jiġifieri hemm ħafna issues u drabi fejn jien ma kontx popolari, inkluż meta kont tgħaddi fil-ħajja politika, speċjalment fil-Partit Nazzjonalista, kieku rrid nilab għall-gallerija u kieku rrid insib il-populiżmu stajt, pero kont għażilt illi ma nagħmilix. That's my character. Għandek kull dritt ma taqbilx miegħi, is-senjur li tkellem li għadek kemm ikkwotajt għandu kull dritt, però iż-żmien jagħtina raġun jew le. Meta tinqata' l-kawża, jekk tingħata raġun is-senjura mod, jekk tingħata raġun jiena, allura naħseb l-affarijiet tkun differenti. Mela. Le, ma mhux fuq il-libel qed ngħidlek. Kieku tgħidli isma' ġan, stenna sena taqgħu minn hawn sena oħra u tkun taf min huma parti minn din il-konfoffa, min huma terzi, min huma eċetera eċetera. Kieku ngħidlek Alright, ħan istenna. Imminti jattajt li mux ħatitlef il-libel. Imminti avukat għaqli, intelligenti, kif ktibta dil-affari taf li ma tesponikx għal-libel u ħaderbħu l-libel. Imma safrattan tamlituli. Ma kellix parir ta' avukati? Kella parir ta' avukati. Ma għak jett nitkellem fuq żewġ affarijiet differenti qed tifhimni. Taf li qed nitkellem fuq żewġ affarijiet differenti. Ma issa minn xarab il-bakkaljaw jiklu. Issa i għamlet libel permess tal-avukati li għamlet, issa dan nħallu l-qorti tasal għad-deċiżjoni fis-serenità għax noqogħdu attenti wkoll, għajjeb, u mbagħad nitkellmu minn hemmhekk. Qed nikkontesta ta' ġejsi qed nikkontesta kif pereżempju biex ħanużaw l-eżempju ta' Luke Frendo. Kif Luke Frendo jiddispjaċih meta jara lil Jason Azzopardi jgħid ħwejjeġ bħal daw li jimminawlu l-kredibilità. Għandu raġun u m'għandix dubju li s-senjur li kitibha b'sens ġenwin, rett. Imma nerġa' mela, l-ewwel ħaġa jiena m'iniex qiegħed, l-ħaġa m'għadniex fil-politika. Mela m'għandi għalfejn nipprova xejn lil ħadd. Nibdew minn hemm. Jiena ċittadin normalissimu, normalist, għax jiena nħoss li kull ċittadin tal-pajjiż. Jiena nemmen li kull persuna li għandu id-don tar-raġuni, whatever, jista' jkun laburist, jista' jkun bla politika, jista' jkun ateist, jista' jkun kredenti, u minnu għandu juża d-don li għandu biex jesprimi l-opinjoni u l-idejat tiegħu, basta ovvjament mod għaqli. Issa, jien ma nirrepreżenta lil ħadd, jiena nqis li lil nifsi ċittadin normali, ordinarju, li nixtieq nagħti l-kontribut tiegħi bħalma nemmen li kulħadd għandu bżonn jagħti l-kontribut tiegħu f'dal pajjiż għax għandna bżonn kulħadd aħna żgħar wisq biex noqogħdu niddibazzi bekkaw fuq iċ-ċuċati fuq in-nejk, skużi l-espressjoni. Aħna żgħar wisq u iktar kemm li barra mill-politika, jekk hemm xi ħaġa li tallimt, u nuża l-kelma tallimt, verament tallimt. Iktar mill-indu ngħid tallimt. Kemm verament dal-pajjiż għandna bżonn lil xulxin u kemm hawn nies diżillużi across the board minn kull sfera politika u verament dal-pajjiż jixqgħu ħafna li jixtiequ li jagħmel qabża ta' kwalità l qudiem. Per hekk ħanoqogħdu ngħidu, allura Mr. Frendo għandu kull dritt
u jħossu li jiena ma ġobtux, per mhix qegħdaw biex noġob lis-senjur jew il-persuni oħra, jiena qed dak li jien nemmen tista' taqbel jew tista' ma taqbilx. Tikkonsidra li għandek żball fl-ipotezi tiegħek? Mela. Mid-sema l-isfel kulħadd soġġett tal-iżbal u jekk jiena ngħid jiena fallibbli minna nnifisha tkun dikjarazzjoni superva arroganti. Mela jiena nemmen li fil-ħajja ħadd huwa infallibbli, ħadd huwa invinċibbli, jiġifieri kulħadd soġġett tal-iżbal. Jekk jien ngħidlek le qatt ma ħajkoll l-iżbal nkun qed nikdeb. Jien nista' ngħidlek b'kuxjenza nadifa li dak li ktibt qedtu b'kuxjenza ġenwina, opinjoni onesta u ikolli nerġa' nikdbu. Għaliex nemminha. Tikteb xorta li din mhix ipotezi? Iva, żgur, yes, jiena nemmen li hawn min inqeda bis-sinjura nerġa' ngħidlek. Mhux ipotezi fiha nfisha jiena nemmen. Inħaddem il-bon sens minn jiena huwa. No, jiena huwa. Jiena nħaddem il-bon sens tiegħi ma hemm wisq kombinazzjonijiet. Hemm wisq kombinazzjonijiet, ma jistax ikun persuna minn ġewwa. Jiena nemmen hija ipotezi. Naħseb tkun responsabbli minn naħa tiegħek. Jien nemmen illi meta inħabbel il-moħħ tiegħi u nara l-fatti nasal għal-konklużjoni niddeduċi li there is something more than a simple innocuous trip of 20 hours minn naħa l-oħra tad-dinja biex tiġi ġewwa l-gżira sabiħa unika ta' Għawdex, ġewwa l-isptar ġenerali ta' Għawdex biex tqum dik il-kwistjoni. I think it's too much of a coincidence. Okay, but it also could be, but it's a hypothesis, it's a theory. It is a theory which I am basing myself on the facts. So maybe if you had to rewrite that, would you remove the part fejn tajt? Għalfejn libna bl-Ingliż, bro. Hija teori, din mhijiex teorija, din mhijiex ipotezi. Din hija l-fema tiegħi. Tiktibak. Din hija l-fema tiegħi. Jiena ma kienx ikolli problema b'dan qed indun għandi problema ovvjament. Kif qed indun. Imma kieku ma kienx ikolli problema, kieku tiktib fil-fema tiegħi din imma li inti tagħmel asserzjoni. Anka inti tibta bniedem li għandek ikollok aċċess għall-informazzjoni li l-pubbliku ma jkollux. Allura wieħed faċli jiddeduċi dat jgħid hekk għax dajaf xi għandna aktar minni. Allura jiena f'dak il-mument m'iniex qed nipproċessa, m'iniex qed nikkomputa, m'iniex qed niskrutinizza bil-mod li niskrutinizza teorija bħal ħadd ieħor. Issa jekk jiena nippreżenta idea fil-pubbliku naħseb ikun ħafna iktar onest, ħafna iktar ġenwin, jekk jiena qed nipotesizza ngħid din hija l-ipotesi tiegħi imma l-fucking nemminha, Din hija l-fema tiegħi, John, hija l-fema tiegħi li l-affarijiet, il-fatti, il-verità fatwali hija illi ma kienx kombinazzjoni. Kemm int avukat, mela ħasma ħanibqa' żejjeġ min. Ara. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Ħansaqsik mistoqsija skieta diffiċli u ferm antipatika. F'servizz għal nobli, jiġifieri f'dan il-każ li Malta ma jidħolx l-abort. Sewa, inti lest tikdeb? Inti lest, mela, domanda tajba ħafna. Għaliex? Inti qed tagħmel domanda dwar essenzjalment il-branka tal-filosofija illi titkellem dwar whether the ends justify the means. Jiġifieri, il-fini fejn irrid nasal. Jiġġustifika il-mezz. Aħna mal-min għall-inqas jien nemmen u jien ġej minn skola taħsib u meta kont għadni fil-politika trabbejt taħt il-ġwiena ta' Edifen Akadami u nisgbar bħalu, illi il-fini qatt ma jġustifika l-mezz. Din hija xi ħaġa illi fil-pajjiż l-aħħar 10 snin taret il-barra. Tista' ma taqbilx miegħi, però wieħed mill-trademarks tal-gvern tal-ġurnata huwa illi il-fini jġustifika l-mezz. Jekk il-fini huwa li rid nilbaħ l-elezzjoni, jekk hemm bżonn jiena nixtri l-vot, jekk hemm bżonn ninqarra, jekk hemm bżonn inxaħħam, issir. U dika għad-domanda tiegħek, ir-risposta tiegħi hija li le, anke jekk il-fini huwa wieħed nobli, m'għandek qatt tuża mezz ta' gidba għaliex il-mezz fil-fema tiegħi
ma jġustifikax il-fin ma jġustifikax il-mezz. Għaw bin ma jaqbilx miegħi. Pero naħseb is-soċjetà tagħna mhux Malta biss, mod ġenerali. Iva, llum qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn ċertu riga, ċertu standards, ċertu red lines m'għadhomx jeżistu, and anything goes. Kollox jgħaddi, xejn mhux xejn. Ġieli għalik the end does not justify the means. No. Ever. No. Kieku the end justifies the means, naf diversi stanzi fejn jiena sija fil-ħajja politika u anka fil-ħajja professjonali tiegħi kont nimxi differenti u probabbilment kont navanza iktar. Imma hemm linja, hemm parametri minix lest naqbiżhom. Alright, mela, il-ħajja politika tiegħek Leonet, il-ħajja politika tiegħek intemmet. Jekk inti tifhem politika fis-sens ta' li terġa' tkun parti minn partit, terġa' tkun partiġjan, no, m'għadniex fil-politika fis-sens ta' partit. Ma jista' jkun hemm partit. irxoxt biex nibqgħu tematikament. Jista' jkun hemm kollox huwa possibbli, kollox huwa possibbli, never say never. Kollox huwa possibbli. Għandi nifhem li inti ħatferra dak li għat li l-ewwel. Ija. Ġifieri. Ħajjartu, ħanqarbnu lil Jason Azzopardi bil-Jericho. Naqa' silġa jogħġbok Kajli Karwana. Waħda kull wieħed. Tal-ġenda. Allura never say never. Pero il-politika tajta kollox. Jissakrifikajt kollox għal-politika. Kont deputat kważi 25 sena, bħala żagħżugħ bdejt ta' kważi 17 sena, jiri tlajt it-taraġġ kollu, nara ftit diffiċli li jiena nerġa'. Però, having said this, never say never, ma taf se jiġri għada, jaf immut il-lejla. Ġifieri tara l-possibilità li terġa' tfeċċ inti fil-Partit Nazzjonalista. Iva, nara, Iva, raġuni, mela, jekk ħassaqsini fejn il-Iva, ġifieri jiena qalbi hemm qiegħda l-valuri tiegħi u l-prinċipji tiegħi huma tal-Partit Nazzjonalista, mhux ta' partit ieħor, però il-partit kif qiegħed bħalissa, il-partit kif qiegħed ferita tnixxi-d-demm. Sewwa. Tista' tispjegalna iktar xi trid tgħid biha din? Ferit kemm jiena mdejja fuqha di, kemm jiena mweġġa fuqha. Nitkellem bħala Malti, jiġifieri nixtieq ħafna ara propju waqt li qed jiġi rekordjat dan il-podcast qegħdin nagħmluh illum kien hemm editorial fit-Times. Propju llum għandek il-fact checkerat li jismu illum fit-Times għandek editorial. King of Facts. Illi it-title tiegħu, il-headline tiegħu says it all. Tippermetti li niftaħ mela, ġerħa kbira. Ftit tagħtiqa? Mela. Hija ironija u hija sors ta' rabja u ta' weġa kbira li fil-pajjiż fl-istess waqt illi għaw rabja kbira lejn il-gvern għal ħafna skandli, għal ħafna abbużi, għal ħafna sleaze illi għaw. In-nies, propju l-lum nirrakontalek anekdot, in-nies li huma irrabjati, inkluż laburisti, inkluż dawk li m'għandhomx opinjoni marbuta ma' partit, li huma diżillużi għal partit laburista u l-servizz daw jiruħ. Meta xinti l-loġika hija li meta inti tħares naħa u ma tarajx tissodisfak, awtomatikament inti ħatħares in-naħa l-oħra. Ħatara. Mhux għal kulħadd tu ovvjament. Il-maġġoranza tan-nies minn natura tagħhom jekk mela ħa naraw xemm għad-dispożizzjoni. Il-natura tal-Malti hija tribalistika ħafna wkoll. Yes sir, yes, tribalistika u allura x'jagħmel il-Malti fit-tradizzjoni tiegħu. Il-partit fil-gvern għal raġuni oħra qed jirrabjani tiddiżappuntani alla niddisgustati dejjaq li kull mandi, sewa. Ma kienx moment li votajtilhom, kif jgħiduli, diversi, mela ħandawwer boċti in-naħa l-oħra, ħanara jienek nistax nitfa' il-ixbik tiegħi in-naħa l-oħra. U għal raġuni jew oħra, wieħed nista' naħseb nitlu u nitkellmu dwarhom sa fejn mill-ftit li nista', ma jarawx alternattiva serja. U llum l-Times jagħmel editorjal u nerġa' ngħid b'afsa ta' qalb illi l-istat tal-oppożizzjoni huwa tali illi
tiddajjef id-demokrazija. Demokrazija trid oppożizzjoni b'saħħitha. Oppożizzjoni illi iżomm il-gvern on its toes. Oppożizzjoni li tkun bħal Rottweiler. Jekk inti trid inġibu dal-eżempju, mhux pug, il-pug huwa annimal, huwa aħna Hello Gustus u tifhem, aħna inutli. għandna pug id-dar, ġifieri. Konsa dak u ikra ħafna mbagħad li hemm pug id-dar. Attent ikollok. Il-pipi għawa dik, right? Ikollok xisu. Huwa annimal ħelu ħafna, gustus, ġifieri isu pupu, tpoġġih kif joqgħod kif tpoġġih, eċetera. Però fil-politika naħseb tkun naqra ta' Rottweiler, naħseb ftit aħjar. Issa, allura. Ma Rottweiler mhux dejjem makak, jaqqas jiġifieri. Rottweiler kultant dejjem jirfilla mingħajr bżonn. Granted, għandek il-pitbull, tiża l-eżempju tal-pitbull, però fil-paj għandna sitwazzjonijiet fejn l-oppożizzjoni u ngħidha il-problema ma ġejja. Is-silenzju. Minn dan il-binarju li għal 14 leġislatura kellna dejjem żewġ għażliet, one Cheers, jew by the two. way. Merħba fuq il-podcast, grazzi U grazzi għax tajjeb ħafna. U battini parirax mhumiex ħafna tal-kamp politiku li għandhom il-bajt jiġu għaw, allora nirringrazzjak li ġejt law u ġejt esponejt ruħek għal-bistoqsijiet pal-mettara li huma speċa. Għattamel xogħol. Imma għaw karestija ta' politiċi li huma John, kontenti jpoġġu għawek u nitħattu b'modek Iva, jina nara l-istazzjon nazzjonali. Mhix traċedja fil-pajjiż tagħna, m'hemmx diskussjoni. Mindu spiċċa xara bank, bit-tajjeb u l-ħażin kollu li kellu ktar tajjeb milli ħażin. M'għandniex diskussjoni fejn il-preżentatur sewwa għandek il-BBC Hard Talk. Ara dak it-tip ta' programmi fejn litteralment no holds barred u jġibuhom darhom mal-ħajt. Kristjana Mampur ta' CNN tinsemmi xi ħadd li huwa magħruf, xi ħadd magħrufa u brava ħafna. Sa dak it-tip ta' diskors fil-Stazzjon Nazzjonali. Tal-jef qed isemmi l-Istazzjon Nazzjonali. Għaliex huwa l-iktar stazzjon li jaraw nies fil-pajjiż. U suppost jaqdililna. U suppost jiġifieri huwa l-istazzjon li suppost huwa ta' servizz għall-pubbliku wiesa. L-aħbarijiet. Għaliex għandu jkun l-ewwel 11 minuta notice board tal-attivitajiet tal-Ministri. Fl-aħħar 7 minuti l-aħbarijiet relatati ma' xkun għamlet jew qalet l-oppożizzjoni u s-soċjetà ċivili. Ġieli kien hemm attivitajiet ta' Repubblika fejn ix-xandru fit-8 minuta. U di ħana allaċċa mal-mistoqsija li kelli qabel li hija l-fatt li l-partiti iż-żewġ partiti l-kbar daw ħatfu kollox sewwa. Ġifieri inti għandek sitwazzjoni f'dal-pajjiż fejn anke l-Broadcasting Authority hija nofsa laburista u nofsa nazzjonalista. Ta' kwarelit minn meta konna taħt l-Ingliżi. Naqblu? Naqblu, imma m'għandux jibqa'. Ismani ġbin, inkelkom 25 sena fil-gvern biex bidlu għad l-affari. Ġifieri jiena naħseb problema fundamentali, ħanamel dan il-punt u mbagħad biex tawiġibni. Problema fundamentali hija it-tribalizmu. Naqblu? Naqblu. Issa it-tribalizmu jiġi perpetwat mill-partiti għax il-partiti jaqblilhom li jkollna tribalizmu f'dan il-pajjiż. Meta kien hemm in-nazzjonalisti fil-gvern, pereżempju, ħansemmilek każ wieħed, meta nedew il-kunsilli lokali, Alfred Sant kien qal isma' l-partiġanizmu neħħuh mill-kunsilli lokali. Il-PN minn flok qal le x'inneħħuh, xorta taħt il-kappa tal-partiti. Allura l-partiti infiltraw kull safta din is-soċjetà. Allura ma nistgħux minna ħangergru fuq it-tribalizmu u minna ħal-oħra it-tribalizmu nitimgħuh u ġibnieh din il-bestja li bella tkolmaw. Mela, għamilt xi punti li naqbel magħhom, għamilt xi punti li forsi għandi ftit ta' riservi. Mela nibdew. Fil-pajjiż illum qegħdin tant snin wara l-Kostituzzjoni tal-Indipendenza, altru li wasal iż-żmien, però ili nisma' wedit mill-kap tal-Istat u mill-partiti illi, ovvjament, il-partit fil-gvern għandu l-mazz fideħ, mux il-partit fl-oppozizjoni, biex inkunu ferri li waslet biex timbidel il-Kostituzzjoni u tiġi updati ta' ġurnata żminijiet tal-lum. Pero sfortunatament dan sissa ma ġarax, ma nafx kemm il-konvenzjoni kostituzzjonali konna mwedin mill-gvern u fl-aħħar 5 snin ma nafsa jiġri u fid-diskorsi ta' jum ir-Repubblika ma nafx u ma ġara xejn. Il-Broadcasting Authority, kif anka kitbu nies ħafna iktar bravi minni fuq is-suġġett fl-aħħar ġranet u fl-aħħar xhur, huwa relit ta' żmien il-Kostituzzjoni, ta' żmien relit tal-Ingliżi, bħal diversi affarijiet oħrajn. Ovvjament irid jinbidel.
Ovvjament m'għandux ikun illi il-rappreżentanti taż-żewġ partiti fil-Parlament ikunu rappreżentanti fil-Broadcasting Authority. Dan il-ħsieb jekk immur lura fil-karriera politika tiegħek. Da mhux illum beda da tribalizmu. Fi żmien meta kellek meta kont fil-gvern. Insib xi ħaġa stqarrija, imqar sentenza, imqar biċċa minn speech fejn Jason Azzopardi daw l-affarijiet. Tkellem dwarhom. Jason Azzopardi kien għadu ikun elett jiena ġejt elett fin-1998. Issa tista' tajjarni noħlom, kontet naġġel, whatever. Però wieħed mill-ewwel diskorsi li għamilt bħala deputat ta' 27 sena fin-1998 kien il-bżonn li fil-pajjiż jidħol id-dawa l-ħreżija ta' state financing. Tal-partiti. Jiġifieri. Jiena konvint li, u nista' nispjega fit-tul, 70% parti kbira tal-problemi kbar li għandna fil-pajjiż, inkluż il-kostruzzjoni, li allura teffettwa allura l-isfreġġju ambjentali. Għaliex il-partiti, indipendentement minn ikun fil-gvern, però għadda daw l-aħħar 10 snin irridu dammettu, il-partiti jiddependu interament fuq dawn in-nies. Mid-donazzjonijiet ta' nies li għandhom but fil-fond. U allura x'aktar xiva milli le, kif rajna fl-aħħar 10 snin mod partikolari, il-partit fil-gvern irid isarraf, irid ipatti lura il-flus li jkun ingħata. Jiena smajt stejjer fejn kontrattur partikolari qabel l-elezzjoni tal-2013 ta' $1 miljun lill-Labour Party. Jiena smajt, meta ngħid smajt, mhux smajt ta' grocer, smajt b'anekdot b'ċertu dettall ta' min ta' 800,000 lill-Partit Laburista. U mhux ta' bxejn Partit Laburista dina xi darba xi ħadd irid jagħmel studju sempliċi ħafna ta' il-flus li ntefqu fil-kampanja elettorali ta' 2013 u tinduna li l-Partit Laburista nefa' 6 times as much, faċilment, ġifieri, u tasal għall-konklużjoni mbagħad minn fejn ġew il-flus. U mbagħad nafu x'ġara they open the floodgates tal-bini u l-kostruzzjoni biex mbagħad għandna l-ambjent illi għandna ammont kbir ta' nies illi jbatu l-ażma, imma nafx inti min niltaqa' ma' ħbib tiegħi illi appena jaslu Malta jerġgħu jibdew jisolu kif jirfsu l-adba tal-airport barra minn Malta, ma jisolu l-ażma tifqilhom. Tajjeb, imma insomma, nerġgħu niġu mela. State financing ifisser li l-partiti politiċi ma jkollhomx għalfejn ikunu obbligati lejn is-sinjuri, lejn il-donaturi, lejn il-finanzjaturi, lejn l-iżviluppaturi. Fejn għamiltu tal-ispiċ jekk jogħġbu? Fil-Parlament. Fil-Parlament. Jekk infittxu fil-records fil-biblioteka repożitorju fil-1998. Fin-1998. Qed ħaffer bro inti? Fin-1998 jiena ġejt elett f'Settembru tal-1998. Eżattament. Jiena wet mill-ewwel diskorsi li għamilt kien fuq state financing tal-partiti politiċi. Kif kien mill-qoħ? Ngħidu li kien hemm min ma ħax gost li semmejta. Għalfej? Għaliex Teli ma naqsek problemi. Anka l-partiti, teli minna xaba problemi. Mur lura fin-1998, mela ħafna snin ilu, għandek deputat li għadu ġej ta' 27 sena, inna b'dis-sistema għal daw l-aħħar ħafna snin, aħna qatt ma kellna state financing fl-aħħar 100 sena, ġejda mir-raħal ġdid, ġejda ta' 27 sena, du jilħaq avukat, min jaħseb li ħajġi għallimna kif nagħmlu l-politika. Immet ma provajċ tagħmel alleanzi. Allura fil-privat ukoll dwar. Kont wisq. Ġekk ikollok issaqsini, dik oħra. Xi żbalji għamilt, waħda mill-affarijiet li inti tiżbalja fihom hija if what you're saying is the right thing, but it's not being said at the right time. Sawa, dik oħra, tempistika, il-timing. Ħafna drabi inti fil-ħajja mhux importanti xtajt li huwa importanti ikun tajjeb. Ma meta torbot eżatt mal-kritika li għamiltek fil-bidu, li kultant taġġel u toħol l-għaw. Ma ċekx jina fallibli, pero 7 times out of 10, biex għajlek 7 times out of 10, facts il-fatti jatuni raġun, ħankunu. Pero, having said this, jina minix infallibli, għajjeb, u mandiġ dak id-don. Issa zik fija l-istorja. Permettili, għax irrit nwieġbek. Inti semmejt il-Konsill Lokali.
Mela, hemmhekk il-Partit Nazzjonalista kellu raġun. Il-Partit Laburista ma kellux raġun. Għaliex? Għaliex f'kull pajjiż fl-Ewropa, il-partiti politiċi huma rappreżentati fil-Kunsill Lokali. U x'inhu l-pajjiż minn nord tas south. Tajjeb, issa, mela ma hemm xejn ħażin. Li hemm ħażin huwa da. U din hija l-filosofija li tifret u fl-aħħar ġranet qegħdin naraw. Mhux qegħdin naraw kriżi taż-żibel? Mela. Jiġifieri naħseb il-kol kemm aħna qegħdin naraw videos jew qegħdin naraw TikTok jew qegħdin naraw. Jgħid insegwi ħafna is-sindku tiegħi is-sindku Pillow. Tajjeb, is-sindku Pillow qed jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna. Ma m'għandux ikun is-sindku miskien illi qed imur jiftaħ il-boros taż-żibel biex jara tagħmel. Issa. Għaliex għamed il-problema? Għaliex? L-ikbar raġuni għalfejn għamed il-problema hija propju għaliex il-gvern li ma jħaddimx il-prinċipju sa niġi ħaniftaħlek bi pieħorem. Edifen Ekadami, waħdet mill-ikbar talimiet tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, il-prinċipju tas sussidjarjetà taj li dax il-qaddisinu kemm hija kelma tqila antipatika. Sussidjarjetà niftakru dejjem isemmija u jsemmija tfisser li d-deċiżjonijiet jittieħdu kemm jista' jkun l-isfel viċin in-nies li ħajkunu milqutin minna mhux tiċċentralizza. Issa, il-Gvern Laburista, il-litos tiegħu, id-DNA tiegħu hija li jaħta fil-poter kemm jista' jkun jiċċentralizza. Fil-fatt is-sindku ta' San Pawl il-Baħar, by the way mhux sindku nazzjonalista, sindku tal-Partit Laburista ġimgħa ilu, ta' intervista fejn qal l-awtonomija tagħna spiċċat. Is-sindku Laburista. Ħaġa li anke Konrad Borchmann li huwa wkoll sindku Laburista. Konrad Borchmann insellmulu għax it's not easy. It's not easy. He has it very difficult fil-verità. It's not easy. Jiena batlu messaġġ privat nifraħlu għaliex mhux faċli inti tkun sindku ta' lokal u tisfida il-partit tiegħek li huwa fil-gvern. All right? The powers that be. U allura il-Kunsill Lokali l-isbal li qed jagħmel il-gvern huwa li iċċentralizza fir-reġjuni. Neħħa l-awtonomija tal-Kunsill Lokali on the ground. Bil-konsekwenza li qegħdin naraw. Kif neħja l-awtonomija? Billi inti tafda l-Kunsill Lokali jiġbru huma żibel kif kienu jagħmlu qabel. Meta kulħadd jammetti, Kunsilli Laburisti u Nazzjonalisti, kulħadd jammetti li s-sistema qatt li ma kienx perfetta kienet ħafna ħjar. Mhux illum għandek San Pawl il-Baħar il-mellieħa taslima huma qajsor, żibel li ilu ma jinġabar jumejn u straġi u l-rwejjaħ u t-turisti jitnejku bina, skużani, jitmejlu bina bil-ritratti li jibatu barra minn Malta fejn il-Baħar għandek dik il-kollezzjoni ta' xisma. Mela allura il-Kunsill Lokali hija sintomu ta' kif qed jaħdem il-gvern, ta' gvern li neħħi l-awtonomija u allura jissoffokhom. Il-tribalizmu pereżempju. Nistan wieġbek fuq il-kunsilli, ħalli bat naddu għat-tribalizmu. Ma l-ewwel net għaddejt biċ-ċakarta l-ħabib tiegħi ta' wara il-mikrofonu biex nistaqsi. Huwa minnu l-istqarrija li għamel id-dottore li l-partiti huma dejjem rappreżentati fil-kunsilli lokali fl-Ewropa kollha. Hija korretta? Xaġa komuni, lider, li fl-Ewropa kollha ma nistax nikkonferma kux fl-Ewropa kollha ma komuni. Hija xi ħaġa komuni? Mifruxa. Mela kien, merba kien. Mela, alright, jiġri hija xi ħaġa pjuttost komuni. Għajnadu mifruxa. Però il-ħakma li għandhom żewġ partiti fuq territorju mill-li nista' nħaddem bħalissa l-memorja tiegħi li sawwata naqra mhux ħażin fl-adolescenza tiegħi, nista' nistqar illi huwa Malta biss li għandha din il-ħakma ta' żewġ partiti fuq territorju wieħed, u allura il-problema ta' tribalizmu tiġi ferm iktar problematika. L-Ingilterra għandek tnejn, għandek it-tielet partit li huwa ftit iżgħar u ġvera il-Liberal Democrats, per prinċipalment għandek it-Tories u għandek il-Labour, prinċipalment. Labours għandek il-Lib Dems, kellek l-Scottish Party. Iva, prinċipalment l-Ingilterra. Naħseb irnexxilhom itella wkoll hawn daw ta' Farage, il-UKIP ukoll. Ma dawk li għandek il-kbar. Il-kbar, imma mbagħad meta tinfirax ma' territorju għandek fl-Iskozja. L-SMP ma jmissaħal pereżempju.
Mela, imma il-punt huwa da li aħna anomali ħafna bħala territorju u l-prossimità tagħna u l-fatt li konna kolonja u l-fatt li aħna Mediterrani iselfu għal ħafna fenomeni soċjoloġiċi li jsarfu fis-sitwazzjoni wkoll li qegħdin. Allura jiena naħseb li iktar ma nistgħu nagħmlu biex din il-problema tribalistika nirriżolvuha. Issa, per eżempju, problema li jenna nara fil-kunsilli lokali vis-a-vis tribalizmu hija il-mod li jinħatar is-sindku. Taf kif jinħatar is-sindku? L-iktar wieħed li jġib il-voti mill-partit li jkun rebaħ. Li jkun rebaħ. Iġifieri, jekk jiena noħroġ indipendenti u ġibt ma nafx kemm ikun fih 4,000 vot għas-saħħa tal-argument sewwa, jekk il-partit ta' kontri hija bejniethom qasmu 4,000 u vot. Korrekt. Xorta jitla minn ġittini wara, minn kelli forsi ġab 3,000 vot inqas minni. Korrekt. Ħajmexxiju. Dimmi perfetta. Overreach, mhux perfetta din hija overreach tal-partiti. All right, nikkonċedijilek, pero xini l-alternativa? Għandek sistema li hija foolproof, għandek sistema illi ma għandix difetti diffiċli. Le, imma għandna nħassu dejjem lej sistema li il-priża tal-partiti u l-elettorat qed isejjaħ għaliha. Jiġifieri l-elettorat qed jgħid isma' jiena lilkom it-tnejn m'għandix nafdakom u għandi bżonn alternattiva. Jiġifieri minkejja li pruvaw bil-priża jafsuha u jasruna, l-elettorat qed jgħidilhom isma' xbin, xebbajtuna. Daqshekk, this is way too fucking much, you have overreached. U r-risposta ħa naħduha f'Mejju tas-sena d-dieħla. Ġifieri Ġunju tas-sena d-dieħla meta jkun hemm l-elezzjoni tal-MP su ngħidha b'afsa ta' qalb għaliex jekk inti tħobb il-pajjiżek fl-interess ta' pajjiżek li jkun hemm partiċipazzjoni għolja fl-elezzjonijiet ta' pajjiżek, però bir-rata li mixin mhux ħaġa ta' barra minnaw li f'Ġunju tas-sena d-dieħla ikollok bejn 100 u 120,000 ruħ li ma jivvutawx. X'inhu s-suġġeriment għalik tiegħek għal dawn in-nies li huma imxebbajn miż-żewġ partiti u hemm is-suġġeriment tiegħi nkun prużuntus il dawn il-100,000, is-suġġeriment mhux aħjar is-suġġeriment. Ix-xewqa u talba tiegħi hija li ż-żewġ partiti jagħmlu brainstorming ta' vera. Għalfejn m'għadhomx aktar emnuti, kredibbli, rilevanti fil-ħajja tal-maġġoranza. Għaliex għaw disillusionment. Iġifieri jekk jiena nkun mhix istadarjali l-belt, jekk jiena nkun il-qorti, jekk jiena nkun qiegħed nixtri għand il-ħanut, x'aktar xiva milli le, niltaqa' ma' nies illi ma nkunx nafhom minn adam, illi jgħidulek illi tilfu il-fiduċja. Dika jiena tweġġani u milux ktibt għaw sens fil-pajjiż, John, forsi kien hemm min ħsattu għax kont ftit ibes. U għamilt appell għax irrid il-ġid. Anke lil mexxej tal-Knisja f'pajjiżna li għandi rispett trement leħ, però li kont qed nara ftit skit iżejjed. Għaliex jiena fl-aħħar ġimgħat anke minħabba xogħol professjonali li ġabni viċin ħafna każijiet soċjali uħut minnhom bikkewni, qed nara fost mhux biss iż-żgħażagħ, iżda anke fost nies ta' età ikbar. We lost hope. Tajt qalbi. Qalbi maqtuwa. Iġri jikbru tfal, ħanitlaq lem. Kieku m'għandix it-tfal, ili li tlaqt. Qed nipprepara l-tfal biex kif jalqu 18 nitilqu. Għaddas b'daw l-aħħar xhur kemm li ħaj, jien għandi kważi sa 52. Qatt ma ltqajt ma' dawn iċ-ċirkostanzi ta' nies ta' kull opinjoni illi jgħidulek jiena qtajt qalbi mhux qed nara futur u ħammur l-Irlanda. U insemmi nies li ġejjin minn faxex differenti, minn areas differenti. Jien dik tweġġani u tinkwetani għaliex meta pajjiż jitlef il-fiduċja fil-futur tiegħu, hemmhekk għandek riċetta ta' problemi kbar. U allura nixtieq għandna bżonn
Illi l-partiti, sinti taftaj l-isma, jina marriċ, l-Partit Laburista, l-Partit għandek kull dritt, mux nċaħdek minn dak id-dritt. Jina nerġenajt, jina il-prinċipju tiegħi ma' prinċipju l-valuri tal-Partit Nazzjonalista u nixtieq nara Partit Nazzjonalista rilevanti b'saħħtu u assertiv. Però indipendentement biex naħseb u x'nixtieq jien, hemm bżonn illi żewġ partiti jifhmu għalfejn il-politika ħadet konnotat negattiv. Għalfejn in-nies m'għadhom x'jemminnu lil politika hija missjoni. Meta ħriġ tal-elezzjoni l-ewwel darba fin-96 kelli 25 sena, kont għaddin nispiċċa l-università. Guido De Marco nsemmija dejjem. Illum jekk jgħiduha, jekk tajda probabbilment jaħsbuk illi ħbat rasek. Kien jgħidli u kien iħobb jirrepetiha, meta kien għadu student way back fi snin 50, kien hemm wieħed anzjan li qed imut. Kien jismu Nerik Mizzi. Kien Prim Ministru ta' pajjiżna li miet fin-1950 u Guido kien talem ħafna minnu u qallu kien naqra nieqes mis-smieħ. Qallu Guido, qallu xi kemm qegħdin fil-kors tal-liġi. U Guido qallu, niftakar Guido jirrakkonta ovvjament, ma kontx hemm fin-1950, qallu ċirka 20. Għax dak iż-żmien Italjan. U da qallu Madonna mija, morri reti tifame, ħatmutu bil-ġuħ 120. Għallu le mux, għax ma kienx jisma fl-axħar snin ta' ħajtu, għallu xi 20, ċirka 20. Għallu isma niftit Guido, għallu it-tifel tiegħi Natolin, iktar tard Monsignor Fortunat Mizzi, għallu dak ħajsir saċerdot, dak avokazzjoni. Inti ħassir avukat, dik ħatkun il-professjoni tiegħek. Trek ħatidħol fil-politika, dik ħatkun missjoni, dik ħatkun vokazzjoni. U allura, is-sens ta' vokazzjoni, is-sens ta' missjoni, jiddispeċini ngħid, naqas ħafna fiż-żewġ partiti. L-itos ta' politiku. Fi żmienkom is-sens ta' vokazzjoni kien qed tgħid kien iktar. Jiena nixtieq nifhem ħaġa. Se tisma' biex miegħi ħankun verament onest u ħanespondi li nifsi għal ċertu vulnerabilità hawnhekk. Jiena fl-epoka tagħkom ftit li xejn kien jinteressani mill-politika, jien kont tifel imgerfex, kont moħħni biex ingawd il-ħajja u nxarri. Ftit li xejn niftakaru li kien hemm mbagħad lejn l-aħħar nsejħula lejn ix-xitwa tax-xellerar tiegħi, date night, ma tajt forsi niftaħ naqra negozju, forsi nagħmel naqa' business u kien hawn da sens ta' pajjiż staġnat. Dik kienet l-esperjenza tiegħi tagħkom u li meta kont qed nipprova norjenta u nitkellem fil-ministeri biex nifhem eżatt nista' nagħmel, eċetera, eċetera, kien hemm dan is-sens ta' isma' aħna lilek ma nafukx minn fucking Adam jekk jogħġbok itlaqilna l-barra. Dik kont inħoss. Imma, u dik hija speċa digressjoni li ħnipparkja fuq xkaffa. Li qed insaqsik huwa id-dnub ta'kom biex wasalnaw. Għax aħna qegħdin f'diwja ta' 25 sena taħt il-Partit Nazzjonalista. Iġifieri, in-nies li llum qed imexxu l-pajjiż ġew edukati taħtkom, iffurmaw il-ħsieb kulturali taħtkom, il-Prim Ministru li għandna issa sar biljonarju taħtkom. Id-dnub ta'kom issa li btakom, xinu biex jintrefax, all well and good li nippuntaw subajna, imma d-nubieta għandkom ukoll. U mhux ovvja. Mela, żbalji saru iva, pero I beg to differ fuq ċertu konklużjonijiet. B'dak it-tip ta' raġunar tiegħek għati li jiena konvint li huwa raġunar ġenwin u onest, twassal biex twaħħal fil-Partit Nazzjonalista għall-irvellijiet tas-7 Ġunju. Le, weja, bro, ta' mill-li. Le, permetti ftit. Dal-gvern ilu fis-seta 10 snin. F'10 snin, fotta, biex ma nużax il-kelma pastaza propja, it-tessut soċjali ta' pajjiżna. Bro, ħatmu jinnega. Jiena. Twaħħalx fil-Partit Nazzjonalista. Għatma kien hawn nistax illum homeless. Ma nafx għax rajt il-kontenut li nagħmel jien u fejem pis jinġar. Jinġar, I don't give a shit. Imma fl-istess ħin irridu nkunu kritiċi. U naraw, isma' għawek kif wasalna. Mux għatnajdlek isma' da kollu għax għalla entom fi żmienkom, whatever. Le, jgħat najdlek, nagħmlu naqra studju, nkunu fair.
John Dalli per eżempju. John Dalli għalija huwa l-ikbar teba tal-Partit Nazzjonalista u minflok niddeċiedu li għal-qasem warbuħ mill-politika li nipremjawh. Nibatuħ il-Kunsil tal-Ewropa. Dak il-punt inti fej kont. Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Mela, fil-kwistjoni ta' John Dalli, illi ovvjament nifhem x'qed tgħid. Għax tagħti messaġġ kulturali politiku tifhem. Yes. Mela, jiena nkun preżuntus nipprova ngħid li naf il-fatti li kienu fidejn magħrufa lill Prim Ministru Lawrence Gonzi meta kien ħad deċiżjoni li nominaha għall-Kummissarju tal-Unjoni Ewropea. Jiddispjaċini u nistħi ngħid li bħala Malti l-uniku kummissarju fl-istorja tal-Kummissjoni Ewropea illi tkeċċa mill-President tal-Kummissjoni Ewropea fuq allegazzjonijiet ta' improper behavior jekk mhux addirittura ta' tentattiv ta' tixħim kien John Dalli illi kif nafu eżatt wara l-elezzjoni tal-2013 m'hemmx għalfejn wieħed jifhem għalfejn inbidel il-Kummissarju tal-Pulizija biex huwa jkun jista' jiġi Malta ma jitressaqx il-qorti fuq il-ħasil tal-flus u kien imwiet minn Joseph Muscat l-impunità li mbagħad allura waslitu biex ikun ukoll konsulent ta' Joseph Muscat fil-proġett tal-isptarijiet. Issa, mela, jiena m'iniex qiegħed biex nitkellem fuq x'raġunijiet kellu Lawrence Gonzi, però żguru li niftakar il Lawrence Gonzi kien bniedem kuxjenzjuż immens u skrupluż immens meta jiġi biex jieħu deċiżjonijiet u bata anke fiżikament, medikament biex ħaċertu deċiżjonijiet diffiċli biex meta kien hu Prim Ministru pajjiżna baqa' fil-wiċċ minkejja li madwarna kellha l-pajjiżi l-oħrajn kollha jiġu downgraded u kien hawn il-kriżi finanzjarja ta' 2009 u 10. Però having said this, fuq John Dalli, inti qed li fuq Robert Abela sar miljonarju ikollok issaqsini biex ma taħsibx jiena qiegħed hawnhekk biex infaħħar biss. Nerġa' ngħid, konvint li Lawrence Gonzi kien ġenwinissimu anzi, meta propona lil George Abela bħala President ta' Malta. Li qed narifu l-kuntratt tal-MEPA. Ivi, naf. Però, u m'għandix dubju li jurid jibgħat il-messaġġ biex nagħmlu bidla radikali u ngħidu iva huwa possibbli li jkollna President ġej mill-kamp oppost u mhux it-tribalizmu li semmejt inti illi żewġ partiti. Kien qatt ta' kienet l-ewwel darba dik. Kienet l-ewwel darba. Kien qatt ta' kuraġġ kbir u niftakar is-sens ta' biex ma ngħidx ta' skandlu u ta' dibattiti jaħarqu ħafna fiħdan il-kabinet u fiħdan il-grupp parlamentari u fiħdan il-Partit Nazzjonalista u Lawrence Gonzi għaliex kien bniedem immexxi mill-prinċipju mhix mill-konvenjenza kieku rid jimxi bil-konvenjenza kien jimxi mod differenti. U kien hemm min kien diżappuntat ħafna għax ma sarx hu President ta' Malta li kien jixraqlu, ma Lawrence Gonzi jrid jibgħat messaġġ. Nafu x'ġara. L-iżball li ġara kien li indirettament Lawrence Gonzi b'inġenwinità kbira, b'onestà kbira, bat il-messaġġ li Labour is electable, Labour is okay, Labour tista' taħdem miegħu. Ġara li ġara fl-2013, però mbagħad nafu kif Malta ddeġenerat u Malta llum qiegħda fi stat fejn għandna ammont kbir ta' nies illi jridu jitilqu. Nismaw stejjer li jweġġawna fuq suwiċidi minħabba l-kriżi soċjali kbira li għandna madwarna, għandna mhux qed nirrealizzaw it-time bomb soċjali li qiegħda tek. Fuq dik kan nitkellmu. Fuq dik kan nitkellmu għax hija xi ħaġa li hija qalbi. Inti semmejt edukazzjoni. Żewġ affarijiet. Tippermettili u kritikani jew kompli. Għax għamilt nota ma x'insija.
Il-Gvern Nazzjonalista inti għat li daw talmu kienu studenti u kienu whatever, meta intom kontu fil-Gvern, eccetera. Ħanajlek ħabibti, aħna meta konna fil-Gvern bħala Partit Nazzjonalista sal-2013 jien nista' niftaħar u ngħid jien kon parti minn partit li kien jiftaħ skola ġdida kull sena. Per eżempju, tella Labor, tajjeb, meta l-aħħar li nfetħet skola, l-iskola ta' Buġibba ma nafx kemm il-darba posponew, l-iskola tal-Imsida, murġi baġrat fi żmien il-Gvern Nazzjonalista di, l-iskola tal-Imsida kellhom iwaqqawha u qiegħda out of budget u qiegħda out of time ma nafx kemm. Jiġifieri, ifhem diffiċli tgħid daw talmu per jiġi minnek John. Di mhux kwistjoni li titgħallem taħt in-nazzjonalisti jew le, u ejja ma għandux jiġi minnek John. Illi inti taf li huwa ħażin li taqbad il-karozza tiegħek ministerjali u tmur bija holiday mal-maras għalija. Hemm bżonn tkun miktuba l-Kummissarju tal-Istandards ġewwa Zoppardi. Hemm bżonn tmur l-iskola. Mela, ara kif konna nimxu aħna, għax aħna konna naħsbu li kulħadd qaddis u pur u safi. Jien nitkellem fuqi. Jien sa tista' tgħidli blaħu pastis biex m'għandux kelma oħra. Meta kont insifer bħala Ministru, fil-waqt kelli dritt kieku ridt, ikolli l-credit card tal-Ministeru bħala Ministru li kien intitolih kull Ministru, jien kont irrifjutajta. Number 2, jien lanqas kont nieħu bar ta' ċikkulata minn ġol minibar tal-kamra tal-hotel. Taf għalfejn? Għaliex dak il-kont ħajħallsu l-Ministeru. Issa taf xa tinsemmilek, pesisa, u ma tikollok il-Chris Cardona. Ministru imur jara l-Formula 1 Monaco. Jonfoq l-eluf bil-credit card tal-Ministeru, dak huwa abbuż madornali, u Madonna jgħaddi isu xejn mhu xejn. Mela ħanajlek, mela, sekonda għadax għax għamilt ħafna punti li għandi bżonn nirribatti, mela. Tuħbajru għahra l-darraġel, mela. Fuq dalli, flokat li isma, dalli qabel kellna madwar krem 20 kas, jidirli jew 18 il-kas li dalli kien implikat fihom. Sensila twila darba mel-artiklu Julian Bonnici, forsi stajtellaw il-ħabib tagħna, u hemmhekk jelenkaw l-affarijiet kollha li kien issuspettat tagħhom John Dalli. Inti ma tirriżultalix li inti xi bniedem inġenwu u naħseb taf il-qasba meta ċaqċaq u terġa' ċaqċaq mhux qiegħda ċaqċaq għal xejn. Però xorta iddeċidejt li ġejt li flok niddibattu x'wassal għal John Dalli, inti iddeċidejt li terġa' titfaħħa f'ħoġor il-kummissarju li bro, ara taħseb li jien ħanajdlek li dik hija xi ħaġa tajba. Ovvjament li mhijiex, imma rridu nifhmu kif wasalna sem fuq l-edukazzjoni. Tajjeb, jiġifieri intom kontu tiftħu skola fis-sena, hija ħaġa tajba, però huwa wkoll minnu li daw b'xi mod daw in-nies ħarġu bi professjoni imma edukati ma ġewx. U bej edukazzjoni u li toħroġ b'digri, hemm fucking baħari, hemm baħar jaqsam. Naqblu. Jiġifieri b'xi mod wasalna sem. B'xi mod mhux biss dawn in-nies li qegħdin fil-proċess deċiżjonali waslu sem, imma wkoll l-elettorat wasal sem. L-elettorat sar jittollera li jkun jaf li Chief of Staff tal-Prim Ministru jkollu kumpanija l-Panama, li sieħbu il-Ministru tal-enerġija ikollu wkoll kumpanija l-Panama, inkunu nafu minn fetaħhom u kemm ħajaddu flus u li ħajmorru Dubai, u l-elettorat jgħid u hija mhux kollha l-istess. Din l-idea ta' kollha l-istess minn ximkien ġiet u jiena naħseb jekk il-Partit Nazzjonalista vera irid tkun introspettiv, irid ħares lej avvenimenti bħal John Dalli, għax vera kollha l-istess, għax meta John Dalli f'dak il-każ, meta John Dalli konna nafu x'kien, u mbagħad xorta batnieh għall-Kummissjoni Ewropea paga daqsxiex iktar ċans li jfotti, waqqan għannik. U f'dak il-moment drammatiku importanti ndunajna li l-alla. Daw kollha hekk. Issa l-aħħar ħaġa fuq il-minibar. Vera, forsi inti tajt li ċikkolata jena qatt ma ħadd.
u nemnek. Però xejn mill-minibar, kull meta sifirt jien, għax dak huwa an extra cost. Għal-flus mill-istat. Taħmerija ta' tinsemmi. U bħala bnidem li ħalla 16 u jien danna meta jara tiġi minn fuq. Mela jitla bil-karozza sqallija mill-petrol tiegħi u tiegħek. U fil Spiritu Santu. U l-Kummissar tal-Standards ma jsib xejn ħażin u l-Kummissar tal-Pulizija ma jinvestigax. Però jiena naf nies li marru fuq btajjel ma' ministri fi żmien tagħkom. Jien id-deqna għedet żmien tagħkom. Fi żmien nazzjonalista fej sikru fej għamlu daw l-affarijiet kollha li qed issemmi. Ma jekk huwa sponsor konta. Jekk għamluha bil-flus il-poplu. Bil-flus il-poplu saret. Bil-flus il-poplu saret. Iġifieri din il-kultura li qed ngħidlek huwa din il-kultura ma twildi xejn u forsi nista' naqbel miegħek li ngħidlek isma' daw l-aħħar 10 snin kienu ħafnar. Però ma ġietx mirimkien qed tifhimni din. Però isma' niftit. U xina riflessjoni naħseb importanti li kolla. U nishtiq, ħana millek laħar xewqa importa. Jien nishtiq li din il-konversazzjoni li kollna jena, u inti tipprova, tinsaf ftit il-kappell ta' politiku u tapplika iktar ta' ċittadin, ħassib, forsi attivist, konċernat, għax isa qed tiddefendi l-punt. Li jisma' ma daw għamlu għar. Jien xala bibi. Naqblu. Xala bibi. M'għandux ikun argument, no. Lele, jekk qed niftijem illi huwa kwistjoni ta' tiġrija ta' minnu l-iktar maħmuġ jew l-inqas maħmuġ, m'għandix tkun hekk il-politika. It's not a zero-sum game. Jiġifieri Alla ħares, hekk qed niftijem hekk ħażin. Jiena qed ngħid illi huwa suġġett kompless is-soċjetà inti għamil punt kredibilment importanti. Naqbel. Is-soċjetà huwa Jgħad tissim li wahda, isma, ir-relazza li ftit, bissim li wahda ħana mill-groħ kieħor, Ejjiviri, u hija vera, però fl-istess ħin is-soċjetà tagħna inbidlet, fl-aħħar 10 snin saru tibdiliet kbar u li saret prassi li kollox jgħaddi, l-misħuta mentalità ta' kollox jgħaddi. Issa, per eżempju, xi ħaġa li jaħseb jiena huwa fatt, però ma nafx nispjegaha għalfejn, donnu l-poplu għandu expectations ola mill-Partit Nazzjonalista meta jkun fil-gvern, billi mill-Partit Laburista, donnu mill-Partit Laburista jistenna ċertu fouls. Però mill-Partit Nazzjonalista donnu ma jistennix u l-expectations huma ħafna ola. Din hija ironija li naħseb eċnija fl-aqqax għaliex jekk il-Partit Nazzjonalista u kien hemm żbali għamel dnub u dnubiet venjali, saru sakrileġġi fl-aħħar 10 snin u donnom daqstik kieku saru il-venjali. Pero ħajn nippruvaw jina u inti għandek following enormi ħafna iktar minni, namlu farkaġit. Ejja ngħidu li wasal iż-żmien illi f'dal pajjiż tagħna namlu qabża fejn ninsew it-tribalizmu, bħal pereżempju fl-edukazzjoni. Xi ġimgħa ilu kien hemm artiklu mill-professur Alexej Dingley, li huwa professur tal-informatika u l-artificial intelligence l-Università. U f'dan l-artiklu li jiena xerjajt u fraħtlu, jagħmel riflessjoni li s-sistema edukattiv tagħna huwa relitt tal-Ingliżi, ta' meta konna kolonja. U lillum din is-sistema waslet biex tinbidel radikalment. U vera ili nħoss u ili ngħid aqbad student medju Maltija ta' 14 sena, 15 sena, għamlu f'dibattitu dialettika ma' student Svediż, Finlandiż, Daniż, Ingliż, Taljan, Franċiż tal-istess età, u tinduna li fil-waqt li meta jkunu għadhom 6-7 snin il-livell huwa l-istess, jiġri xi ħaġa kif jaqbżu dik l-età u jaslu l-14-15. Għal xi raġuni il-proċess ta' dialogu, l-abilità ta' dibattitu tonqos. Għal xi sistema tagħna hija ggerjata biex inti titgħallem bħal papagall. Inti s-sistema tagħna hija ggerjata mhux biex inti tħaddem l-skills, mhux biex inti kollok ħsieb kostruttiv u dal-pajjiż għandna saħta illi għandna ammont kbir ta' nies fil-pajjiż, indipendentement mill-opinjoni politika tagħhom, illi jimxu blamat.
U li għax il-partit X għalek mela l-ura huwa tajjeb, il-partit Y għalek mela huwa ħażin. Jiġifieri milux tħaqna jew tbissimna għax kien hemm ċertu mistoqsijiet f'programm ta' quiz fuq l-Istazzjon Nazzjonali u kien hemm tweġiba tal-bomba atomika illi waqgħet fil-Birgu u Stonehenge. Isma' ġdiet li ftawat li kont imsifer, x'kienet eżatt iċ-ċajta jista' xagħti jgħidli? Basikament għandna kien hemm quiz u fil-quiz fuq l-Istazzjon Nazzjonali fuq l-Istazzjon Nazzjonali kien hemm din id-domanda fejn saqsa l-preżentatur li dawn iż-żewġ naħseb tfajliet għaliex tihom inqas minn 23 sena, tfajliet Maltin u għallilhom saqsihom fejn f'liema belt splodiet l-ewwel gwerra, l-ewwel bomba atomika. U r-risposta wara ftit taħsieb u dibattitu bejniethom kienet il-Birgu. U wieħed jista' jimmaġina il-reazzjoni. Jew pereżempju jkollok min jiġi mistoqsi Stonehenge fejni u wara proċess ta' dibattitu bejn din il-koppja jgħidu l-imqabba. U allura L-istess nies daw? Mistoqsijiet lil nies differenti. U jkollok persuna oħra li tiġi mistoqsija jurija ritratt tal-Arc de Triomphe. Kellu l-bombi. Dina u jaħseb illi hija il-bib il-bombi. Mela, mhux biex nitmejjel jew nitħaq b'dawk il-persuni, għax jien nikbi. Imma li fil-pajjiż għandna nies u ħabib tiegħi il-vot tagħhom jiswa daqs tiegħek u tiegħi, m'hemmx differenza. Imma allura ma jkunx aħjar lil pajjiż l-analytical skills tagħna intejbuhom. Għaliex il-poplu m'għandux ikollu l-abilità kritika li jikkritika kostruttivament, analitikament x'jgħid l-aħbarijiet fuq x'għamel ċikku Peppu. Din hija xi ħaġa u bħala pajjiż qed insemmi l-artificial intelligence innutaw fil-pajjiż l-assenza totali, jiġifieri nuqqas totali ta' dibattitu fuq l-AI. Jien l-aħħar wieħed fid-dinja mhux Malta li nipprova nispjegalkom x'inhi l-AI. Però inħobb naqra. L-ewwel wieħed ta' hemmhekk ukoll. L-ewwel wieħed qiegħed wara mikrofon hemmhekk. Inħobb naqra u nsegwi ħan nitgħallem. U jkun hemm ħafna artikli fil-Financial Times, fil-Washington Post, fil-New York Times, Wall Street Journal fl-aħħar xhur fuq il-bidla radikali li l-AI ħaġġib fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minna fil-futur qarib. L-Amerika, is-Senat Amerikan qed jiddiskuti kif ħajjilqa' l-opportunitajiet u għat-teddid tal-AI ġewwa l-Amerika, kif ħajamlu l-użu tal-AI fil-mediċina, kif ħajamlu l-AI fil-istudju tal-lingwi, u fil-pajjiż sabiħ tagħna ebda kumitat parlamentari fil-parlament, għalhekk il-parrokjaliżmu, għalhekk it-tribalizmu, m'għandenja ruħu xi ħadd jolli subaħu jgħid. Isma' għandna xi ħaġa magħna, għandna xi ħaġa li f'aħħar 6 xhur kulħadd jitkellem fuq u kif ħadd biddel ħajjitna u d-deep fakes. Inti tallimni. Milux kien hemm artiklu fuq il-biżat tad-deep fakes, kien front page fit-Times. Id-deep fakes jien twerwirni. Tista' mhux tieħu ġuramenti u tajt li ma kontx hemm u ma ċekk, għax jekk id-deep fake jurik tagħmel hekk u tajtek, you've had it. Għandna safeguards fil-pajjiż, għandna safeguards fil-liġi tagħna, m'għandux ikonna, imma l-gvern. L-oppożizzjoni, ħadd ma jgħid lil dal-pajjiż tmexxija. Dal-pajjiż ħaniftaħ issa għandna problema ta' leadership, nuqqas ta' leadership. Mhux qed nitkellem fil-klassi politika biss, anke fil-Knisja. Fil-Knisja u kellmuni diversi membri tal-kleru biex inkun ċar. Hemm nuqqas ta' tmexxija, ta' leadership li tinħass, li titkellem. X'rwol għandu jkollha l-Knisja taħseb? Il-Knisja għandha rwol li tqajjem il-kuxjenza mela għandek dawn din il-passa. Skużawni kan uża kelma ħażina, imma milux lift ħabib tiegħi b'suwiċidju. U kont għastaddili minn moħħi li ħajamel ħaġa bħal din u sa jumej qabel kien frisk bħal ħassa. Kemm smajna? Imma allura il-Knisja m'għandix għajjem kuxjenza, ħankunu ċarru ta' semmi Knisja tmexxija għaliex jinnaf ħemel ħafna membri tal-kleru li jagħmlu sagrifiċċji kbar biex jgħinu minnu fil-bżonn mingħajr daqta trombi, ħankunu ċari. Però tmexxija kif inhu l-isqof ta' Għawdex, ħafna iktar forceful fuq l-issues soċjali, għaliex m'għandix titkellem il-Knisja fuq pereżempju hedonizm li However, il-nonxalant, il-menefregizmu, il-nuqqas
ta' is-sewwa u l-ħażin. Tlifna s-sens. Aħna m'għadniex ngħixu fis-soċjetà morali. Il-Knisja fil-fema tiegħi fajnej ħafna nies. Għandha vuċi bħal ħaddieħor. Fejn ma fajnej ħafna nies. Il-pulptu tagħha jew il-pożizzjoni tagħha biex tidentifika jew tartikola x'inhu tajb jew ħażin ma' żmien tilfita dik il-pożizzjoni. Bejn l-affarijiet li ġraw bl-iskandi li provat tostor il-ħwejjeġ tal-istupru. Bejn, pereżempju, riċentament kont titkellem ħabib tiegħi li fakkarni dam il-gargur u daw il-gargur il-Knisja biħħew biċ-ċart ġifieri meta ngħidlek daqs għandna biex ma neżaġeras jekk tista' tfittxa waħda daqs ground tal-futbol, naħseb ikbar minn ground tal-futbol, u di ħassir żvilupp enormi, ħadd titfen il-gargur. Biex il-Knisja tista' tippretka kontra r-rejba u fl-istess ħin iddaħħal fil-but miljuni biex. Mela, noqdu attenti ftit. Jiena minix, ovvjament m'għandix l-awtorità nitkellem għandhom tal-Knisja, però l-Knisja noqdu attenti. Knisja tagħmel ġid kbir u tagħmel xogħol li suppost jagħmlu l-gvern, ibda b'dari provvidenza. Dari provvidenza. L-emanti li l-Knisja għandha tkun vuċi għal-moralità. Il-problema hija li meta inti tkun tlift imma dak imbagħad japplika moral mental. Iva, fimtek. Però mbagħad japplika l-kliem ta' Kristu. Jiena minix perfett. Midneb u imperfett. Però nipprova nħares lejn minnu aħjar minni. Ħad nitgħallem. U kuljum nitgħallem kien baqa' lix nitgħallem. Kristu meta kienu faċċja b'ċertu affarijiet għax kien qalilhom għamlu dak li jgħidulkom, però tagħmlux kif jagħmlu huma. Do as they say, not as they do. Issa ħafna drabi fil-ħajja tagħna hekk irridu nagħmlu dak li jgħidulna. Imma l-eżempju jkaxkaru għalhom. Skulli jkaxkar, però issa biex inkunu xar. Dan l-eżempju, sinċerament ma nafx bih tal-gargur, ma nafx bih. Però by and large, il-ġid fenomenali, soċjali li tagħmel il-Knisja ħadd ma jagħmlu. Pero li qed ngħid meta nitkellem fuq in-nuqqas ta' leadership. Nuqqas ta' leadership mill-gvern, titkellem ma' deputati tal-gvern jgħidulek. Issa għal-mikrofon biex intijak u qiegħed tajjeb qiegħed inkwadrat tajjeb. Closer to the table. Hekk aħjar? Okay? In-nuqqas ta' leadership, millux propju bira fil-għodu, nitkellem ma' xi ħadd ġibt l-eżempju ta' tmun. Aqbad dajsa mingħajr tmun li ħajġrila ħatimxi skont il-kurrent, mhux se timxi ħatmur fejn trid. U l-istess aħna fil-ħajja tagħna, anke bħala polis, bħala soċjetà, politika minn hemm ġejja l-polis, Greċja l-antika. Sija gvern, sija oppożizzjoni, sija soċjetà ċivili u ħaniġi għas-soċjetà ċivili għaliex l-MCSD vuċi importanti ħafna tal-imsieħba soċjali. Conspicuous by their absence. L-MCSD illi ma titnifiss fuq il-kriżi ambjentali, kriżi tat-turizmu li qed jieħu isem ħażin. Tajjeb, iċ-Chamber of Commerce ħarġet sqarrija fjakka din il-ġimgħa fejn inkwetat l-MCSD u ċ-Chamber of Commerce bl-intenzjonijiet tajbin u ċ-Chamber of Commerce insellmilhom għax ilhom imwaqfin huma istituzzjoni minnhom infushom. Imma dil-ġimgħa skantajt joħorġu stqarrija fejn jinkwetaw fuq l-image li qed jingħata pajjiżna. Le mhux l-image. Pajjiżna dik ir-realtà. Pajjiżna llum it-turiżmu qed jiġi assoċjat mas-sess, ma' droga mal-alkoħol. Skużani, x'image għad-disejn? Dik hija realtà. Ikkritika r-realtà mara kritika l-image. Hu pajjiżna dik hija realtà. Ejja se nara din l-isqarrija ovvjament l-image hija problematika. Hija problematika wkoll. Li naħseb fuq xi ħaġa huwa l-identità tagħha huwa wkoll problematika kien naħseb ħaġa. Mela fix Malta's tourism image. Chamber of Commerce urges the government. Nistgħu naraw biċċa minn l-isqarrija li hija relevanti għal dal qed Jason jekk jogħġbok. Mela jkollok żagħżu ħippixxi jkak kif nofs it-triq kif rajna dak il-video tat-TikTok. Qisu mhux hu. Però ifhemni. Isna, u żgħażagħ. Jiena kelli mument vera culture shock kostja. Ma jien tlift l-ajruplan minn Ruma ma kienx it-tort tiegħi imma weħluni xorta u kelli ninżel il-Kalabria. Biex naqbad l-aeroplan l-għada fil-għodum. Ninżel il-Kalabria
Għax niskopri li hemm Ryanair dirett mill-Kalabria kont taf minn post insejt x'ismu hemm li rfittxu li waħda. Flight dirett minn dan il-lokal vera żgħir fil-Kalabria lejn Malta. Għalfejn għandna dal-flight dirett. U mort hemmhekk. Mhux Pesaro. Nsejt x'ismu Ma nafx mhux Amerik. Insomma, u nasal hemmhekk insomma dan l-airport qisu bunker, qisu xi ħaġa li jagħmel Kubrick, imma mbagħad ħares lew u remija spiex ta' u tefaħ ħareġ Kalabria. U kienet miżawda, ġifieri l-average age ġo dal-airport ma kienx taqbes is-16. U kollha 16-year-olds bħalma konna aħna, 16-year-olds kulħadd għandna bil-fejd lesta, bil-misluta, bin-Nike leħ, u kulħadd ispiexa boys għal-jom u girls għal-jom imma l-moment li wieħed ħajkun hemm Royal Rumble tan-1990. Nitilaw fuq l-aeroplan u daw fuq l-aeroplan ġa parti għanna jiena l-mara, ġifieri għandi 40 il-mara għandha ikbar minni, maħniex ta' subajna fħalna spiex ta' nis li nħobbu ngawdu imma daw l-aeroplani ġifieri parti tal-bliħ li aħna bdejna nitqu fil-verità imma mbagħad fis-sens iġġalek tirrefletti wkoll għax daw x'in wasalna Malta u l-aeroplana u il-bdot għal welcome to Malta, jaqbes wieħed dove tutto è possibile. U mbagħad qabes liħor, arrivno l-Calabresi. Ġifieri daw ġejjin għal fucking xalata, men. U tajt, da ġifieri hemm aeroplan minnhom kuljum ġej Malta, estja. Allura, speċa jiena ma tantx inkonoxxenti ta' dak li jiġri ġewwa Paċville għax minix mitla hemmhekk. Imma naħseb aqqas jien daqshekk kuntent nibgħat lill-uljiedi ġewwa Paċville at this point. Dinha realtà ta' ħafna ġenituri illi jgħidulek illi huma nkwetati ħafna iktar minn qatt qabel meta it-tfal jgħidulhom sejrin Paċville. Xi ħaġa li pereżempju tirrabjani ħafna bħala Malti propju dal-ġranet kienet. Ħawaqfek sekonda ħajaqrawna biċċa mill-isqarija għadel jimportatina biċċa mill-isqarija u jekk issib li l-imkien dan l-airport ta' milli tkun ta' ajjut u kol. Crotone. Le, mux Crotone ta' kont fuq dak il-game show kont falli u kol, rejtu. Mela, xin l-isqarija? New Magaluf. Magaluf xinu? Malta hija di New Magaluf, jiġifieri. Skont il-gazzetta Ingliża minn għalija The Sun u xek. L-Ingliżi qegħdin jgħidulna di New Magaluf hawnhekk. Belġa, Mallorca, magħrufa. Majorka, u xek korreġina xina. Amsterdam on the sea. Kieku sabiħ Amsterdam jien mort Amsterdam siċċurilu. Le, man, Amsterdam vera tranquilla. Amsterdam jek taqbad tagħmel l-istor biġobbar jixħtuk il-barra ta' Nadif Amsterdam? Tiċċajtux nadifa. Nadifa. Tikol minn fuq l-art. Nadifa. Yes. Tajjeb. Amsterdam is. Ejja nagħmlu dal-paragun, John. M'għandux ikollna pajjiż iktar nadif. Għaliex, inti semmejt Amsterdam, jiena nsemmilek b'nadi oħra. Pajjiżna sar maħmuġ. Sar il-ħmiġ li hawn huwa depiction tal-ħmiġ li hawn fil-gvern. Imma għaliex m'għandux ikolli pajjiż illi nkun gburi. Tifimniex ħażin li kollok żgħażagħ jiġu biex jiddevertu biex jixxalaw, ma bdiċ il-bieraħ, Alla ħares da mhux sejrin funeral. Imma il-turizmu ta' kwalità li aħna konna tant niftaħru bih, m'għadux il-każ, x'jiġifieri aħna naraw xeni ta' żgħażagħ barranin jitnejku skużawni, jgħaddu żmien bil-Pulizija Maltija f'Paċville. Dil-ġimgħa rajt video ta' grupp żgħażagħ barranin, ma nafx minn fejn huma, mhux importanti, illi jisfidaw il-Pulizija Maltija. U mhux hekk nibqgħu għamilha barra minn Malta, għamilha l-Ingilterra, għamilha l-Ġermanja. Imma ir-sens ta' rispett lejn l-awtorità, is-sens ta' rispett it-turiżmu ta' kwalità, sfortunatament Malta qed tmur għall-kwantità, però mhux għall-kwalità u qegħdin naraw ir-riżultat. Mawra salħadnu ta' Derek mux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem il-Apex Media.
Semmejt il-pulizija dik hija kriżi oħra. Dik is-sena ġu għalija. Hemm kriżi ta' self-esteem enormi fil-pulizija. Hemm eżodu kbir mill-pulizija. L-aqwa talent tal-pulizija sfortunatament qed jabbandunana u jien naħseb li hija fil-fatt problema fundamentali u f'ħafna drabi meta fil-privat niddibatti il-tessut soċjali ta' pajjiżna. Wieħed meta jibda jifframmenta l-affarijiet u jibda jiskrutinizhom biċċa jinduna li jekk mhux se nibdew anke mill-pulizija, jiġifieri huwa wieħed mill-pedamenti ħajkolna il-konsegwenzi ħajkunu fit-tul. Mela, missejt punt ta' importanza partikolari u nitlob lis-sinjur il-fact checker u xek. Jekk inti ssib Facebook post tiegħi ta' ftit ġranet ilu fuq il-pulizija ħanam referenza għalija fejn tellajt ritratt ta' PQ li ħanam referenza għalija li għamilt fil-Parlament fi 2020 dwar il-kondizzjonijiet wara li jirriżenjaw mill-korp jew biex ma jirriżenjawx mill-korp il-membri tal-korp tal-pulizija. Mela jiena fi 2020 jiena kont għamilt mela. Inti semmejt il-kelma eżodu, di ħaġa tinkwetani ħafna. U fil-Parlament fl-aħħar snin innotajt u tkellimt dwar il-numru kbir ta' pulizija, ħafna minnhom nies ta' esperjenza, ġifieri anke higher ranking officers, livell ta' spettur, superintendent u assistent kommissarju, illi kellhom ħafna esperjenza, kienu magħrufa kemm kienu retti u kienu qegħdin jgħoddu l-ġurnata biex jitilqu mill-korp tal-pulizija. Ħalli jkunu jistgħu mbagħad allura jieħdu l-pensjoni għax ikunu għamlu 25 sena servizz u jibdew jaħdmu fil-privat u allura jkollhom inkam ferm aħjar, għaxen nkunu ċari li jkollok spettur paga ta' 1000 u xi ħaġa fix-xahar li għandu responsabilità u ħinijiet mhux faċli, mhumiex imħallsin, m'hemmx l-inċentiv biżejjed. Jien kont għamilt proposta u kien hemm min daħaq bija u kien hemm min għalli whatever anyway. U kont għamilt mistoqsija parlamentari u kont għamilt diskors darbtejn oħra, però di l-PQ sibtar nixxieli u Raħilek jien il-PQ sewa. Mela, l-Onorevoli Jason Azzopardi staqsa l-Ministru għall-Intern. Mela, din meta saret? Din saret February 2020. All right, March 2020. Lili, 24 February għamilta u ġiet inwieġba fl-4 ta' Marzu. Għandek raġun. Mela, staqsa l-Ministru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi, jista' l-Ministru jgħid jekk jinkonsidrax pozittivament il-membri tal-korp tal-pulizija li jilħu l-25 sena servizz jibdew jitħallew igawdu l-pensjoni tas-servizz fl-istess waqt li jibqgħu membri tal-korp ħalli membri li huma tajbin, kapaċi, meħtieġa u ġenwini ma jintilfux. Mela Biden iwieġbek nixtieq ninforma l-onorevoli interpellant li l-Gvern jikkonsidra kull proposta li tista' ssaħħaħ il-korp tal-pulizija. U jidher li fil-fatt ikkonsidra. Issa ġejna liha. Fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tas-sena li għaddiet, dina kienet imweda issa il-ħadd li għadda il-Prim Ministru huwa rapportat li qal illi il-Gvern ser ikun qiegħed iħabbar pakkett finanzjarju biex il-pulizija ma jkollhomx l-inċentiv jitilqu bal-25 sena u fl-istess ħin titjibilhom il-paga. Jiena ktibt u għalhekk tellajt din ngħid dan huwa pass tajjeb, però sfortunatament sirna f'xi ħaġa il-bieraħ illi forsi tkun ferħabla temma. Għat faħħart il-Gvern dan huwa pass tajjeb għax hekk verament ħassir din il-ħaġa ħajkun hemm pulizija li kollhom l-inċentiv jibqgħu u ma nitilfux jiena f'pulizija illi ħaj jirriżenjaw bil-25 sena fl-Ulju ta' sena d-dieħla u llum jgħidulek mhux biss kemm baqalhom xhur imma jgħidulek kemm baqalhom ġranet u sigħat sakemm jilħu l-25 sena ħajkun jistgħu jitilqu. Dik tweġġani ħafna. Is-sense of pride, l-uniformi għandha tkun inkburi li pulizija. Però jidher issa naraw fil-ġranet li ġejjin, però l-informazzjoni li qiegħda toħroġ hija li l-Gvern ma jkunx mhux qed jipproponi żieda tal-pensjoni mal-paga, iżda li meta jgħalqu 29 sena il-pulizija 29 sena servizz jagħtihom żieda ta' 20% fuq il-pensjoni li jekk hekk tiġi ċikkupriku. Għaliex allura inti titlaq mill-25 sena tmur taħdem fil-privat u dik iż-żieda ta' 20% iġġib over and above bil-paga ġdida tal-privat. U allura ma tkunx inċentiv u għandi nifhem illi hemm ħafna nies fil-korp tal-pulizija li qegħdin jgħidu illi jekk din ħasseħ jalla mhux vera ma hekk qed jidher li ħajkun propost. Però l-pulizija, indipendentement ta' xi minix Ministru tal-Intern, u laqas ix-Shadow tal-Intern, il-pulizija
Għandna bżonn korp illi huwa motivat u għandu sense of pride. Xi ħaġa li nnotajna fl-aħħar snin, speċjalment dawn l-aħħar 6 snin, hija li l-pulizija huma iddemotivati. Il-pulizija li ħafna minnhom jagħmlu xogħol fiskiet u briskju, partikolarment f'ċertu branki mingħajr daqta trombi, u nsellmulhom għaliex mhux kulħadd ikun jaf ix-xogħol li jagħmlu fiskiet u fis-silenzju u ħafna drabi briskju personali jiena minn dumietet inqatlet Daphne Caruana Galizia fl-aħħar 5 snin minħabba ix-xogħol relatat ma' u l-kawżi relatati ma' dak il-delitt ġejt iktar viċin il-ħajja professjonali ta' ċertu membri tal-korp tal-pulizija u nistqar ammirazzjoni ġenwina għal min verament jagħmel dak kollu possibbli biex iwettaq dmiru, inkluż uffiċjali fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali illi they go beyond their call of duty biex ikunu lejali lejn il-ġurament. Però, ovvjament, bħalma jiġri dejjem mhux kulħadd hekk u għandna tmexxija tal-korp tal-pulizija illi much to be desired u naħseb illi hemm affarijiet li anke ktibt fuqhom dawn l-aħħar jumejn il-bieraħ u llum illi qegħdin jirrabjawni ħafna id-double standards illi riga ma tkunx l-istess għal kulħadd u jien għandi ħafna difetti. Jien għandi miljun difett. Però jien oqtolni u titlifni jekk jiena nara il-liġi tkun applikata mod għas-sinjur, għal-kbir, u mod differenti għaż-żgħir għal-fqir. Hemmhekk jiena ma narax art. Hemmhekk imbagħad insir bħal barri fl-arena, u minnu, u l-ironija hi li ħafna mill-każijiet li wasluni biex ktib dak li ktibt, huma nies li jiġu għandi bil-keychain ta' Joseph Muscat u l-keychain tal-Labour Party. Jiġifieri żgur ma kienux xi supporters tiegħi jew tal-Partit Nazzjonalista. Għalfejn jiġu għandek mhux qed imorru għand avukati oħrajn. Nej, morru għand avukati oħrajn, però nserta. Ma għalfejn qed jażlu lili. Le, hemm każi. Isma' niftit, trid nitkellmu fuq skandlu kbir? Niftħu tieqa, anzi rixtellu. Tititi niftit tal-minuti. Mela. F'dal-perjodu jitresqu nies il-qorti akkużati illi b'użu ta' dokumenti falsifikati ingħataw flus f'benefiċċji soċjali li ma kinux intitolati għalihom. Mela, biex nara li qed nifmek għax jien ma naf xejn fuq dal-każ allura isek mhux qisek qed kellim dwar l-ewwel darba sewwa. Mela. Xi ħadd li mhuwiex intitolat għal benefiċċju soċjali jieħu ID card. Imur f'post li mhijiex tiegħu li ma sejjaħx lilu. Le, no. Issa nispjegalek no. Di m'għandix naqsam tal-vot. Le, mhux ma tal-vot qed ngħidlek. No, dana. L-identità għax inti semmejt l-identità. Ħa nispjegalek. Mela. Biex jinxtraw il-voti wara l-2014 din hija l-ewwel darba li ħankun qed nitkellem dwarha fil-pubbliku. Forsi b'ċertu dettall. Wara l-2014 il-Labour Party ħoloq skema li kienet koordinata sal-iċken dettall. Li fija kienu involuti ħafna mill-ministri, inkluż l-uffiċċju tal-Prim Ministru, inkluż uffiċjali għolja tal-Partit Laburista. Ismijiet arkitetti ta' din il- Għandek diversi. Għandek conspiracy. Li kien jiġri. Kienet prassi kważi iktar mill-li. Mela, li kien jiġri, ħanġib eżempju biex ninftijem. Ma nsemmu l-ħadd, jiena smajt li John Mallija għandu zaqqu tuġaw u qiegħed igor kontra l-gvern. Qiegħed jgħid illi fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, fl-elezzjoni tal-MPs, fl-elezzjoni ġenerali 2017-2022 mhux ser jivvota. U allura il-Labour Party għandu Central Nervous System very well organized u allura the complaints get channeled up quite quickly. U allura jien inwassal il-messaġġ li John Mallija għandu zaqqu tuġaw u dan hemm ċans ma jifutannix. Tiskatta sistema li hija a criminal conspiracy, hija konġura,
fejn jiena ninata il-go ahead minn ministru jew minn customer care tal-uffiċċju tal-Prim Ministru u niġi fuq John, isma' John għalfejn go right, tixtara l-ġit li qed jagħmel il-gvern. U tgħidlix kelli t-tifel ma daħlulix il-Freeport ara tat-tar li daħluh tiegħi issa jżeggu jieħdu l-faċ. U ejja John. Isma'ni ftit. Ara, ħanna millek proposta. Ħatara, ara. Trid nirranġalek biex tibda tieħu 400 fix-xahar on the side, on the quiet. Kif xiġifieri? Inti smani, trid, żgur kieku tajjeb kif, għax naqta kieku il-lawn tad-dar nibda nħallasom bih. Ara, smani ftit ara, il-Labor ma jmissu ħadd. Il-Labor ma jistaw jagħmlulu xejn. Ibbusulna il-bi tal-kliem verbatim li qed nuża oppożizzjoni mejta ma jagħmlulna xejn. Taf dani xi trid tagħmel? Ħanajlek xi trid tagħmel. Mur hemmhekk. Jafu bik, imexxuk, jagħtik envelope, tmur bih quddiem board tas-Sigurtà Soċjali, Santa Venera, 5 minuti kollox, tgħaddim il-bord, tibda tirċievi 440 fix-xahar. Issa. Inti tagħmel hekk, tmur f'post partikolari, jkunu jafu bik, għalhekk kienet sistema very well organized. Biex inti tkun intitolata l-ogħla għajnuna tad-diżabilità severa, din tal-400 u xi ħaġa fuq kull xahar, il-liġi tas-Sigurtà Soċjali telenka mart partikolari li 3 konsulenti, 3 professuri, iridu jiċċertifikaw f'dal-każ il-John Mallia li jbati minn Alla ħares qatt minn Waħda minn daw il-mart. Issa waħda, mela, fost il-mart li hemm imniżel f'din il-liġi, hemm l-ispina bifida, għandek l-epilessija, però biktar minn 4 darbit fix-xahar fitz, għandek dawn it-tip ta' il-lupus, għandek diversi. Mela li jekk blamment hemm 8 jew 9. Cut a long story short, inti tmur x'imkien fejn blajnuna ta' nies fil-gvern ikunu saru 3 ċertifikati folots ta' 3 professuri li jgħidu illi John Mallia kien pazjent tagħhom. Kif isiru 3 ċertifikati folots? Min qed jagħmelhom dawn ċertifikati folots? Jiġifieri. ċertifikat bil-letterhead tal-professur jew bil-letterhead ta' Professur li vera jeżisti. Professur li vera jeżisti. Mela, dal-professur li ovvjament ma jkunx jaf li ntużat il-firma tiegħu. Ġiri frodi ukoll. Jiċċertifika li John Mallia huwa pazjent tiegħu u isofri minn din il-kondizzjoni. Firma vera tiegħu, U l-firma vera tiegħu minn fejn tiġi? Il-firma vera tiegħu jiffalsifika xi ħadd. Jiffalsifika xi ħadd. Is-suspettakom huwa li jiffalsifika xi ħadd. Jiffalsifika. Għandkom suspett li xatt minn dawn il-professuri huwa parteċipi No, assolutament. Ġew mitkellma kollha u konfermaw kollha li qawwet nitkellmu xi 9 metru, jiġifieri. U l-professuri kollha ġew mitkellma. 9 metru. M'hemmx 9 metru imresqa. Le, sissa tresqu xi 150. Sissa. Għandek globalment, u jiena tnajlek 900 sal-2000, mill-2020. Ġifiri sissa, qegħdin nitkellmu sa 2020. 900 bi fejn tiġi momenti. Kif ta' għaliex fejn rajtu hemm xi direttorju? No. L-informazzjoni li għandi minn ġewwa il-Korp tal-Pulizija li qegħdin jinvestigaw u jinterrogaw dawn in-nies. Il-files miftuħin bħalissa tgħid li hemm 900. Viċin ħafna, viċin id-900, yes, u ovvjament kull ġimgħa jiġu skopruti każijiet ġodda. Issa, insa dal-moment, ma ħankomplilek anzi. Insomma, mela allura inti biċ-ċertifikat. Biex nissottolinja biex dan huwa
il-hardcore laburist. Yes, hardcore. Li jissa, nini jivvutaw, Issa dajdulek daqs. Ok? Għax tresqu l-qorti għandhom il-kondotta maħmuġa u rridu ritornaw il-flus misruqa. Right li so. Pero problema kbira. Pero mux kolla. Issa, pero ħaniġi għax hemm sfumatura. Hemm sfumatura. Inti taqbad l-envelope, tmur id-dipartiment, it-tlet minnis li jarawk fid-dipartiment Santa Venera ikunu on the take u koll. Inti ġommalija, dal-ID card tijak, iva. Dal-mobile tijak, iva. Dal-indirizz tijak, iva. Bati bil-lupu suwint, iva. Għaddejt. Sa tiġivi minn għanna. U d-dum 5 minuti. Toħroġ. U 4 xhur wara. Daw it-tlieta min-nies mill-im departiment ikunu Mis-social services. Mis-social services. Servizzi even better waqt il-COVID. Waqt il-COVID iċemplulek. Ma tmurx għal-bord. Daw in-nies li fl-isem l-istat approvaw dawn il-dikjarazzjonijiet li huma kienu jaffu li huma folots. L-għolet inti ċert fuqha? Iva. Ħajġu mresqa? Edin irġu mresqa. Ħannasal għalija. Ħannasal. Issa. U allura 4 xhur wara tibda tirċievi ċekk. Hemm ċirkostanzi fejn nies mitħla tal-Partit Laburista jew nies mitħla viċin ministri tal-gvern fosthom pereżempju f'ħal Tarxien min kien viċin Konrad Mizzi, pereżempju, il-middleman jgħid il-ġommallija l-ewwel sena benefiċċji trid ittihom li. L-ewwel 6 xhur benefiċċji trid ittihom li. Mhux koll każ. Jieħu senserija. Iva, mhux kollha x'inkun mhux kollha kienu jagħmluha, imma però hemm ċertu runners illi kienu jieħdu. Runners qed jiġu mresqa wkoll, ġifieri. Sissa jitresqu il-lower tier. Issa. U allura x'ġara. Files miftuħin milli taf inti fuq ir-runners. Iva, nikkonferma. Fuq il-ministri? Dik ma nafx. Nittama li Iva għax hemm ministri li huma kienu stess li rrakkomandaw in-nies jitlu f'dis sistema. Issa, ħaniġi u speċjalment fis-Saw ta' Malta. Issa, ħaniġi għal każijiet soċjali, għalhekk nitkellem b'ċertu rabja. Ħafna minnhom dawn kienu każijiet ta' nies Alla jberikhom saħħithom, God bless. Kellek każijiet ta' min ħansemmilek minn ġie għandi. Eżempji, li vera ġew għandi ġifieri. Resaqlek il-mike. Kasta xi ħadd b'kanser terminali. U minħabba l-kondizzjoni tiegħu ma jistax ikollu xogħol u l-uniku dina tiftaħ tieqa fuq l-Istat Malti kemm għandu bżonn jagħmel eżami tal-kuxjenza għalfejn u dik ir-rabja tiegħi. Naħlu l-flus biex nagħtu tal-Gladiator. Għax kemm il-miljun 38 miljun. U dawn in-nies qegħdin living from hand to mouth. Pereżempju, dan il-persuna ma jistax jaħdem minħabba terminal cancer, x'kellu jagħmel? Ħażin xorta ta' biex ħadd ma jifhimni ħażin. Għax ma saqqat niġġustifika l-emil kriminali jien. X'jagħmel? Imma kellu jirrikorri għal din it-tip ta' strataġemma biex ikollu biex jgħix. Niftakar persuna oħra. Kemm kienet jieħdu xi 400 euro fix-xahar? 440 fix-xahar. Ġifieri kollha l-istess ċifra kienet jieħdu. Għaliex dik hija l-ogħla jnuna li tieħu jekk ikollok diżabilità severa. Kif se tgħid fuq 440 fix-xahar? Ma ikollok diżabilità severa. Jekk ma jkollok xejn għandek xejn ruħi. Ħodt minnhom xejn. Sewa, imma jekk ikollok diżabilità severa u ma tistax taħdem, jiġifieri l-istat l-iktar li jista' jtik 440 500 l-aktar fix-xahar. Iva. Imma jtik xi benefiċċji oħrajn, ħallastek il-kera, itik residenza. Issa. Minix espert tas-sigurtà soċjali biex ngħidlek jekk kienu intitolati jew, però mhux kollha intitolati għal, però ovvjament jekk inti pereżempju, ħanġib eżempju, inti tkun qed tirreġistra, inti għandek l-unemployment benefit ukoll. Pereżempju, però mhux kollha jistgħu jaħdmu. Pereżempju, ħantik eżempju, persuna li ġiet għandi
minħabba kondizzjoni ta' saħħa mentali, mill-età ta' 14-il sena, ħarġet mill-iskola u minkejja li hija ta' familja sew ħafna, ma tistax iżżomm xogħol minħabba il-qada ta' saħħa mentali tagħha. U l-uniku mod kif għandha u tgħix mal-ġenituri pensjonanti, l-uniku mod li għandha biex hija jkollha x'tiekol hija letteralment li kellha tirrikorri għal din l-istrataġemma. Ħansemmilek eżempju ieħor. Persuna oħra illi bati Il-kundizzjoni mentali tagħha x'kienet jekk jogħġbok? Very severe ADHD. Very severe. Essa. Biex getting treatment for that? Iva, pero xorta waħda ma tistax iżżomm xogħol. Jiġini persuna oħra frasi illi bati mill-paranoid schizophrenia. Bkejt miegħu, ma nistix ngħid. Bkejt miegħu. Waqt l-interrogatorju jiena u l-ispettur qabżet in-nadema. Ma nistix ngħid. Għaliex dal-persuna minħabba l-kondizzjoni tiegħu huwa ġuvni, jgħix ma' ommu, jixtieq ma jistax. Għaliex jaħseb u jimmaġina ċertu affarijiet li tifhimni. Ma jistax. U l-uniku mod l-istat ix-xibka soċjali. Inti qed tilmentax xi ħadd bħal da suppost hemm sistema li tipprovdi għalih. U għaliex, issa ħanajdlek xi ħaġa l-ewwel darba f'dal programm. Id-double standards. Mela dan waqt l-interrogatorju, ġifieri immur l-FCID 4 darbit fil-ġimgħa ma' dawn in-nies, inkluż issibtu l-ħadd. Għax iċemplulhom il-ħadd biex imorru għall-interrogatorju u jinkwetaw u daw ma nislaqat ma kellhom xaqsmu ma' qorti u jinkwetaw u jibżu. Ġifieri, ħalli ma nitwaġ. Imbagħad allura waqt dal-interrogatorju l-ispettur qallu bidmu fajneħ. Ma spett. Għaliex taqbdu ma' nażżar rajt. Imma l-kbir le. Għaliex għax jiena ma nafx kif ħanħallasom lura daw. U dawn in-nies tgħidli ma ħadux dak li ma kellhomx dritt għalih. Iva! U ħajtresqu l-qorti. U tal-li użaw, saħalli li ħafna minnhom qas kienu jafu x'kien hemm fl-envelope. Ħafna minnhom għax huma litterati. Ma kinux jafu li fl-envelope li nataw kien hemm ċertifikati folots. Ħalli diskors ikun ċar. Uħud kienu jafu. Ħafna ma kinux jafu. U allura qed jitilgħu l-qorti bħalma kelli xi ħadd dalodu. Kull ġimgħa jkun hemm minnhom daw, sissa tresqu bejwet u ieħor 120-150. Inti kemm dirt inti? Viċin il-50. Issa. Dawn. X'in it-teddida ta' teddida ta' ħabs? Yes, of course. Titla sa 9 snin ħabs. Titla sa 9 snin l-akkużi li tuhom. Taħt li makkuża? Għandek diversi, għandek id-dikjerazzjoni falsa l-awtorità pubblika, użu ta' dokumenti falsifikat, frodi għad-dannu tal-gvern, għandek diversi, jitilgħu sa 9 snin bħala priġunerija, pero peress li jilħu jagħmlu ftehim mad-dipartiment biex jibdew iħallsu rata mensili, ġifieri rata kull xahar. Per eżempju 100 euro. Li għal dawn in-nies 100 euro fix-xahar huma. Jiena, ġifieri jinkellu xi ħadd il-ġimgħa 55 euro salott. Single parent. Breast cancer. Niftakar bħalissa. Insomma. U bażikament, allura jitresqu l-qorti, in the meantime inti tkun għamilt ftehim mad-dipartiment li nsellem lid-direttur konċernat b'umanità kbira jifhem, jitla jkonferma li tali għamel ftehim li qed jibda jħallas tant fix-xahar, u allura is-sentenza inti tammetti u tali tammetti inti tieħu suspended sentence, tingħata sentenza sospiża bil-patt li tirritorna it-13,000, is-17,000, l-20,000, it-23,000 euro li in the meantime inti fl-aħħar 3 snin inti rċevejt. Fejn l-inġustizzja? Nerġa' ngħid, jiena qatt ma nista' niġġustifika l-hemm bil-kriminali x'inkella ħallija li ħafna minnhom każijiet soċjali u ma kellhomx alternattiva li firrikollu għal-għajnuna għal-kriminalità. Pero s-saħija u dina ħanajda b'sens ta' responsabilta.
dawna ma jmexxux union u l-insir naf illi Pawlu Paċ tal-MUMN ammetta bil-miktub permezz tal-avukat tiegħu il-fatt illi huwa ikklejmja 90,000 euro f'overtime li ma ħadimx. Li ma ħadimx l-isptar? Li ma ħadimx. U talli eddet il-gvern illi ma jwassalx il-nurses għal collective agreement u jkun hemm l-inkwiet u l-bikju teżista snin. X'ċara? Il-bieraħ barra f'sinar fis-satej der quddiem bord tad-dixxiplina tal-Ministeru tal-Ġustizzja immexxi mill-Permanent Secretary tal-Ministeru tal-Ġustizzja illi fellu din is-seduta ir-rakkomandazzjoni tal-Bord ta' Dixxiplina lil Public Service Commission li intbatet dalodu hija li Pawlu Paċ, God bless, jingħata 3 ijiem sospiż mix-xogħol, jingħata twissija bil-patt ovvjament li jirritorna lura id-90,000 mill-paga tax-xogħol illi mhux se jitkeċċa minnu. Tajjeb, mela xi ħadd irid jispjegali. Jien għandi raġel. Ma il-klijenti tiegħek mhux l-istess. No, permetti, mela. Għandi mhux qed jieħu suspended sentence dik hija differenza. Le, mhux qed jistaqsa l-qorti. Imbierek. Mela jien għandi raġel. Għandi raġel minn ħaltar xin. Ġifieri mhux qed jiġi mtebba l-kondotta tiegħu. Mhux hekk biss. Jien għandi raġel ta' 59 sena. Issa daw laburisti patentjati ta' biex ħadd ma jaħseb li qed naqbes. Di mhix kwistjoni ta' politika, da mhux xi ħadd li kont naf qabel fil-ħajja politika tiegħek. Askont nafhom daw. Anyway, ta' 59 sena minn ħaltar xin. Il-PSC, il-birat l-ula, kitbit li illi dan ħajġi sospiż mix-xogħol b'nofs paga, sakemm jitressaq il-qorti probabbilment Novembru, nammettu, il-moment li nammettu, m'hemmx alternattiva xi kellha ħemmur il-ħabs fuq kif spjegajtlek. Jingħata sentenza sospiża, la tingħata sentenza sospiża tinżel fil-kondotta, la tinżel fil-kondotta tmur qudiem il-PSC u l-PSC tkeċċik mix-xogħol tas-servizz pubbliku. U dan qed jgħid li bitbuħ fajnejja dot. Jien ta' 59 sena, kif ħanħallasom il-flus lura? Qed jgħidu li mmur nisraq. X'nagħmel? Mela allura dan għax ma jmexxix union tan-nurses għax dan mhux skomdu għall-gvern, għax dan numru ħalli li kien kanvaser. Ħalli Silvio Parnis Alla jtieħ il-glorja tal-ġenna ħabib kbir tiegħi. Ħabib kbir tiegħi kien, trabbejna fl-imkien raħal ġdid. Miet sena li għaddiet, tajjeb, nimmissjaħ immens, anzi xinaj, dis-sena miet Silvio, 6 xurilu, 7 xurilu, 8 xurilu. Konna isna aħwa, meta mietet ommi, ma ninsaqat, ommi mietet meta kelli 15, ma kella 42. Mijaj kien u mijaw bkejt meta mietet ommi. Ma ninsiħqat il-Silvio, għal-volja konna deputati ta' żewġ partiti opposti, għarra konna nirrispet u kien jagħmel xebaġit, ma kienx għas lejlu ċo. Ta' kien kafazer tiegħu, ħadd ma jista' jgħid li kien xi ħadd jgħinli, mela dan għax m'għandu ħadd min jaqbes għalih, għax mhux b'saħħtu, għax m'għandux vuxi b'saħħitha, għax ma jmexxix union, għax ma jistax jeddet il-gvern li jagħmel strajk tan-nurses. Dan ħajspiċċa bla xogħol. Dan irid jitorna l-flus, però irid tara kif ħajritorna l-flus. Billi jmur jisraq, però ħaddieħor ammetta bil-miktub. U jieħu 30 sospensjoni ta' xogħol, mhux se jresquh, mhux se jinterrogaw, mhux se jirrestaw l-FCID u xi ħadd jgħid li dan laburizmu. Di ġustizza soċjali. Qed jgħidu li l-istorja ta' Paċ fil-verità kien kixfa Manuel Kuxkiri, korrett qed nifhem? Kan Manuel Kuxkiri l-ewwel darba li semma mod kriptiku, l-emmek l-ewwel darba li smajta jiena, ta' 90,000 overtime u kollox. Pero dan li ġara l-bira, war l-ofsinar, fis-satejt war l-ofsinar u dim il-bord ta' disciplina tal-Ministeru tal-Ġustizzja, dina ma qala ħadd u ma jafa ħadd, qed ngħid hawnhekk l-ewwel darba. Issa ovvjament sa kemm joħroġ il-programm. X'raġuni taqgħu li da ħajżomm xogħol u kull ma jieħu 3 sospensjoni. Sempliċi, kien hemm x'pożizzjoni ħadet taf?
li taf li għandha xi ħadd fit-tmun tagħha li għandu Saqs in-nurses ruħi ma nafx jafu n-nurses. Għax kif inkun infermier u naf li min qiegħed fil-quċċata tal-union tiegħi għandu l-ħila jisraq designer f'overtime. Jiena għamilta ċara fuq il-Facebook tiegħi. Il-miżata ma tantx iddu minħallas. Jiena din għalija hija inġustizzja, din hija two weights and two measures. This is not labor at all. Tajjeb, u lest nagħmel kawża kostituzzjonali minħabba diskriminazzjoni sfaċċata għax m'għandux. Ħatifmuni ma niftimx ħażin. Jekk jiena żbaljajt, ħampatti tal-iżballi għamiltu. Jekk jiena ħati ta' kilo, ħanġor kilo. Però mhux ħati ta' tunellata u nġor uqija, dik mhix ġustizzja. Dik mhix ġustizzja. U allura li nixtieq huwa bid-difetti kollha tiegħi, iva, għandi ħafna difetti, ħafna. Però jien missieri kien ħaddim it-tarzna. Jien ġej minn familja ta' ħaddiema tal-id. Missieri u ommi qatt ma sifru fi żwieġ tagħhom biex ikunu jistgħu jħallsu għall-edukazzjoni tiegħi u taħija. Naf xi ġifieri tbatija u ma niflaħix meta xi ħadd għaliex ħaddiem tal-id sempliċi forsi litterat m'għandux min jaqbes għalih jimxu miegħu briga u ħaddieħor li għandu l-flus waraħ jew għandu ħafna nies waraħ jew għax imexxi jew teddida għall-gvern jimxu briga differenti. Però politikament din hija suwiċidali le. Issa ħajkollhom problema mejju ta' sena d-dieħla għax ħafna. Hija suwiċidali, le fis-sens. Għax inti qed titfa' responsabilità fuq il-politiċi hawnhekk, inti qed tajt. Il-customer care tal-Prim Ministru. Bro, minix qed ninnega, ma inti mbagħad qed tajt li daw qed jingħataw mela il-klijenti tiegħek u dawk bħalhom qed jingħataw ċertu tip ta' trattament li huwa trattament li inti tħoss huwa ma nafx jekk tħoss li huwa ġust jew mhux ġust. Jingħataw X. Issa, Paul Paċ, għax għandu iktar seta deċiżjonali, politika, soċjali, eċetera, qed jingħata trattament aħjar. Però finalment, meta niġu għal vantaġġ politiku, l-iżvantaġġ politiku qiegħed mhux biss ma' Paul Paċ imma ma' dawn in-nies li huma votanti tal-Partit Laburista. Li kieku jista' l-Partit Laburista jiena perswas li interċedi u l-FCID jgħidulhom isma' għanna zoppa, ħodu paċenzja, timxu li xfuqom daw, għax daw il-moment jina niftakar fl-axar tal-leġizlazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kien hemm l-iskandlu tal-licenzi. Tiftakar? U John Rizzo qabbat id-daħħal in-nies il-qorti għanna isom deħlin folol kontra folol. U di weġġatu l-Partit Nazzjonalista, ġifieri hawnhekk qed naraw replika ta' din l-istess situazzjoni. Li qed ngħidu għalik kieku jista' jinterċedi l-Partit Laburista bħalissa. Ma qatt ma stennew li ħadd jikber daqshekk. Naf li waslu ċertu il-ħna fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Li qed nistaqsi huwa it-two weights two measures minn fejn ġejjin għax short term. Il-gvern problema li għandu, għalhekk il-problema ta' għax il-Partit Laburista m'għandux jgħid spiex ta' x'ħajġilhom il-daw il-klijenti tiegħek, issa fidej il-ġudikatura. Yes, granted, imma spjega li kif. Il-gvern x'pressjoni għamel fuq l-Avukat Ġenerali u fuq il-Kummissarju tal-Pulizija biex Paul Paċ fuq 90,000 ma jkunx interrogat. Għaliex biex l-FCID batu għal dawn il-mijiet kollha. Iżda ma batux u interrogaw. U dan ammetta, Interessanti, żomm sekonda, permettili. Minu il-jiet ta' min huwa biex irressa il-Paul Paċ u il-jiet ta' min huwa li jressa lil daw il-klijenti tiegħek. Mela. U kolleġi jew mbagħad huma l-FCID. Mela, ħan nispjega xi ħaġa ftit komplikata minn mhux avukati jgħidlek dan kollu nelħ. Le, din hija importanti din hija. Mela, sentejn ilu nbidlet il-liġi biex 85% tar-rejati inkluż ir-rejat li kellu jkun akkużat bih Anton Refalo għax għandna Ministru li kiser il-liġi. Naslu għalija. Mela, ħafna mir-reati, mhux biss it-traffikar ta' droga, mhux biss il-money laundering, iżda isser il-frodi, ħafna minn dawn ir-reati huma ta' kompetenza ngħidula kelma tqila. Sta l-Avukat Ġenerali idaħħal l-akkużi. Sta l-Avukat Ġenerali jiftaħ il-każ. Fil-fatt, il-kelma fil-qorti fuq il-każ ikun Repubblika kontra Mr. X. Hemm
każijiet, ovvjament però l-Avukat Ġenerali ressaq wara li il-Pulizija Jagħmlu l-investigazzjoni. investigaw, interrogaw, ġabru l-provi, kif għamlu f'ta' Anton Refalo, għamlu 3 kaxxi provi u għaddew mill-Avukat Ġenerali. U l-Avukat Ġenerali jiftaħ il-każ. Imbagħad għandek Jew jeleġġi li ma jiftaħx. jew jeleġġi li ma jiftax kif għamil tal-Pilatus, ħafritilhom. Għandek imbagħad isu 15% tar-reati bħal pereżempju il-conspiracy, il-konġura. Għandek dawn it-tip ta' reati żgħar bħal pereżempju tkun membru ta' organizzazzjoni kriminali, pereżempju, li huma ta' kompetenza. Jgħid tajda b'sarkazmu. Sarkazmu? Fis-sens li tkun parti minn organizzazzjoni No, no. kriminali Section li 83. xaġa minuri. Le, Section 83A of the Criminal Code. Section 40, bella. Imma fejn referi għalija bħala xaġa minuri. Minuri? Le, il-15% qed ngħidlek tal-każijiet l-oħra. Le, no, sib- mhux sib- minuri. tajt li- Mela li- tik tista' tinħabs ħalik minn Fem, minuri. alright, Mela, no. Jien għedlek, xi 85% tar-reati kompetenza tal-AG. Tal-AG. Il-kumplament xi 15% bejwet u ieħor, bħal pereżempju conspiracy għal min interessa fil-liġi Section 48A tal-Criminal Code. Jew pereżempju forming part of a criminal organization bħal Section 83A of the Criminal Code, dawk huma ta' kompetenza tal-Pulizija A to Z. U l-pulizija jiddeċidu jekk Yes, resqu sir. xew le. Yes, sir. U allura, fil-każ ta' Paul Pacin, leġittimu bħala ċittadin, sawa, u niskanta kif ħadd fil-Parlament ma jitkellem fuq dal-iska. By the way, dal-iskandlu, ħabib tiegħi, jien nikkalkula minimal sewa l-kaxxa ta' Malta bej 25 u 35 million. Okay? Għax inti Kif għamiltu dal-kalkolu? Ħanajlek, aqbad average ta' 500 euro ħanamlu Madrid fix-xar. Ħankun Klementi untijilek, għax inti għati 440. Iva, ma għamil, ukti tamilom 400, għamilom 500. Issa f'sena jiġu 6,000. Sa? Issa dawk is-6,000 kull sena huma qegħdin tal-aħħar 3 snin. Mela għamilhom ta' 3 snin għandek 18,000. Issa, aqbad 18,000. Sawa? Times id-9 mitruħ li bejwet juħor hemm. Dik ħatiġi bejwet juħor xi 18 million, 15 million xi ħaġek. Żgur, isħajjena fil-matematika. Xi 14 million tiġi di. Issa, dawn huma sa 2003 qed ngħidlek, firli, sa 2020. Ġri l-aħħar 3 snin. Aqbad 2014 il-qoddim għandek ammont kbir ieħor hux. Jiena l-bira ġitni persuna mid-2015 għandha 50,000 tirritorna. Ħabib tiegħi. Mela, ġiri ħarku għam 2015, ġiri għet jiftħu kazijiet minn dik iż-żmien. Ġifieri 25 million qed inkun konservattiv. Issa. Kemm ilha li bdiet dil-istorja? L-aħħar 6 xhur, l-aħħar 7 xhur. L-aħħar 6 xhur, 7 xhur li qed iresqu. Issa, mela, wieġibni di, min għandu il-jiet jew il-kariga li iressa f'daw il-każijiet huma il-Pulizija FCID. FCID. Yes, FCID. U l-FCID fl-aħħar mill-aħħar trid timbru ta' gafa? Dejjem trid timbru ta' gafa? Kull pulizija li jressaq il-qorti, kull spettur li jressaq il-qorti dejjem jressaq f'isem minn żmien Zemzem. Timmaġna ma li mamlulux pressjoni l-gafa? M'għandix dubju li jagħmlulu. M'għandix dubju. Jiġifieri smajt ċertu smijiet inkluż ta' dan il-livell illi jista' jkun kien hemm intervent biex ma jkunux interrogati. Imma to be fair, bwieħed naf, il-kumplament naf illi qegħdin jiġu interrogati. Issa ovvjament naraw fix-xhur li ġejjin jekk ħajkun hemm min ikollu s-sinsla biżejjed, biex jitkellem kull ma jaf fuq kull ministru. Tajjeb, illi kien jirrakkomanda dawn in-nies għal din l-iskema li hija fraudolenti u kriminali. U dawn in-nies imsieken, pereżempju tiftakar f'waħda bħalissa. Imma il-klijenti tiegħek ma jsemmulekx isma' jiena tali ta' qabbadni. Jgħidulek, ġifieri inti taf min huma dal-Ministri? Yes. Min huma? Issa ismani. Nista' ngħidlek hemm ħafna ministri. Ħallini qafsem. Għandi każ ta' xi ħadd. Imma l-klijenti tiegħek huma lesti li jiġdu? Yes. Għandi każ ta' xi ħadd illi darbtejn ippruvat tagħmel suwiċidju. Darbtejn. Dat tip ta' nies uħut minnhom ta' u dik kif irċevit il-karta l-qorti. Ma tantx kien hemm reazzjoni sabiħa. Tajjeb, għaliex ovvjament u m'għandix minn fejn. U din single mother għandha problemi kbar soċjali u waħda minn daw illi kienet taħlef bil-Partit Laburista. Jiġifieri jiena li nixtieq qed nitkellem fuq da,
Għaliex jekk se niskopru back to basics, dal-pajjiż we need to go back to basics. X'inhu il-politika, x'inhu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin. Is-sens tat-tajjeb u l-ħażin tlifnieh. X'jiġifieri biex nirbaħ il-vot inxaħħam. X'jiġifieri biex nirbaħ il-vot indaħlek fit-tranel, fit-trabok u mbagħad iwaħħalulek. Daw taf x'qed jgħiduli, iż-żikk mela użani. Ġieni wieħed mir-raħal ġdid. Bħalissa tiġini frasi. Ġieni wieħed mir-raħal ġdid, ikun il-każin tal-Labor, ir-raħal, il-pjazza tar-raħal ġdid. Ovvjament, issa raddilhom salib. Għalli daqs, nerġa' nivvotalu, għalli da minn dejjem, magħruf, ġifieri, wara knisja. Għalli, użawni, ħaduli il-vot, u mbagħad tefgħuni fħaq liljun. Għax ovvjament għadu l-kondotta issa bye. Iġifieri. Ma mhux huma tefgħu fil-liljun. Biex huma tefgħu fħaq liljun għax huma. Le, ma huma għax ħassew, jien naħseb ġenwinament ħassuh da sens ta' impunità. Li ħadd ma jista' jmisshom. Jemnuha, verament. Ġiri, min għalilu, ma naħsibx li kienet jaħseb li qed jitnejgbek, naħseb ġenwinament kien jaħseb li jisma'. U dik torbot ma li konna qegħdin ngħidu fil-bidu tal-programm. Fakkarni. Għalhekk l-importanza li fil-pajjiż ikun hemm checks and balances u jkun hemm il-gvern fuq ponot subaħ għax l-oppożizzjoni tkun argużin fuqu. Dan il-anecdote li intqal fil-ġnien ta' John Garden f'ħal Tarxien wara l-villa ta' Mintoff, il-klim kien hekk, jiġifieri. Isma' minni, il-Labor ma jista' jmissu ħadd. Ibusulna il-bi. In-naħa l-oħra mejtin, ma jistgħu jagħmlulna xejn, isma' minni, easy money. Jien konvint li min qala kien jemmina. Mhux hekk. Marra dik hija traċedja. M'għandix tkun. Mela isma', ħanħu digressjoni lura għal-politika. Għawek kien ovvjament sfumaturi politiċi, sfumaturi kriminali, sfumaturi ta' polizija, eccetera, però la darba qed nitħattu fuq il-qagħda tal-Partit Nazzjonalista. Mela. Inti ovvjament spiċċajt bil-Partit Nazzjonalista, irreżenjajt, tajt ir-reżenja tiegħek. L-ħaġa nimmaġna li xi ħaġa li kienet tawweġa kbira lik. ħafna, kelli withdrawal symptoms kbar. Nista' nimmaġna. Mela, ovvjament kontilek timmilita magħhom meta minn meta kellek 17 sena. Fl-aħħar ta' dak il-divorzju kumbattut, din it-taqbida pjuttost drammatika u pubblika ħafna, inti għamilt akkuża serja ħafna. Serja ħafna, Ġejs. Li Bernard Grech kien qiegħed ikla u da waqt l-ikla qal li huwa lest jirrakkomanda il-proklama lil xi raba ta' Jorgen Fenech għall-omek. Di xi ħaġa li Bernard Grech ċaħada, diversi drabi ċaħada. Qed jikdeb Bernard Grech? Jina min issa ngħid u ma rridx nerġa' niftaħ feriti li provajt nagħlaq b'diffikultà kbira qed jikdeb jew mhux qed jikdeb. Jina konvinti li qed il-verità. Fundamentali. Jina qed il-verità u jina naf qed terġa' toħodni lura bħalissa u psikoloġikament qed nerġa' ngħix dawk il-momenti li kienu verament koroħ, ommi ma kemm kienu suwed. Pero kont naf minn żewġ sorsi differenti li kienet saret dik l-ikla. Kien hemm diversi persuni preżenti, waħed minnhom kull jom bil-bi għandu ħanut faċċata tal-akwidott ta' Birkirkara fej Farsins. Kien hemm diversi anyway saret dik l-ikla. Jiena kellimt il-ħut li kien waqt dik l-ikla qabel ma ġejt inti għamet l-daġni tijaj, insomma, U as an aside kien hemm dik il-konverzazzjoni. Sussegwentement kont sirt naf b'affarijiet oħrajn illi kien anke qalhom li Alla jaħfirlu xi ħadd li m'għadux magħna, uffiċjal tal-partit li kont nistma' ħafna u li kien tani l-ewwel impjieg tiegħi meta kelli 18-il sena fis-sajf. Tlifni is-sena li għaddiet, kien qalli wkoll, kien jaf ċertu affarijiet u ċertu laqgħat. Anyway,
wasalt f'punt fejn, ovvjament kienet the straw that broke the camel's back, jiġifieri kienet ila ġejja, ġifieri kont skomdu, kont peace, kienu ġenwinament jemnu l-Partit Nazzjonalista illi jekk ineħħuni ħajrbu l-voti, naf illi ftit xhur qabel elezzjoni kien hemm laqa fejn kien hemm persuna illi jagħmel is-surveys u li involut fil-ġurnaliżmu fejn dan kien anka qal lil dirigenti tal-Partit Nazzjonalista li surveys juru li jekk teħilsu minn Jason Azzopardi tnaqsu d-distak minn mal-Labour Party bi 15,000 vot. Smajta din l-istorja. Ma ħammur lura naqra u ħanetlu għalfejn taħseb li ċaħduk il-Partit Nazzjonalista għalfejn taħseb li warbuk biex nixtieq naqra l-analiżi tiegħek u ħantik l-opportunità kollha tagħmilha. Però jibqa' l-fatt li inti għamilt xilja li hawnhekk tajt li l-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista, lest jikkomprometti ma' familja ta' xi ħadd li huwa mixli. L-għonet qed tagħmel ukoll xilja fuq il-familja. Sewa tajt li hawn uħud minn din il-familja li qed jippruvaw jagħmlu daw it-tip ta' kompromessi. Li hija akkuża serja. Titwieġeb għal dik? Jiena safejna fien subject to correction ma niftakarx fid-dominju pubbliku xi ċaħda min-naħa tal-familja. Subject to correction, Subject to correction. Se jkun ħarbitli, I'm not aware. Ovvijament għax il-familja jista' jkun ukoll il-familja hija kbira. Però ħalli. U forsi jixtiequ jibqgħu anonimi minn setgħu kienu, eċetera, eċetera. Nixtieq nagħmel parentesi żgħira mija. Inti taħseb li l-familja ta' Jorgen għandha ssir tipo paraja soċjali? Mela. Jiena għandi il-pożizzjoni bħala avukat tal-familja u min qed isegwina nixtieq illi jifhimni. Illi il-ġuri ta' Jurgen Fenek qiegħed joqrob. U allura jien irid noqgħod attent ħafna x'marriċ nagħti kelma illi miflok il-ġid nagħmel il-ħsara. U allura nkun qed nonqos. Il-ġuri ta' Jurgen Fenek ma nafx meta ħajsir, però żgur mhuwiex il-bot ħafna. Jiena nikkalkula l-opinjoni tiegħi personali, kalkulu tiegħi personali li xi żmien fil-bidu tas-sena d-dieħla nikkalkula l-affarijiet kif mixin. Taf inkun żbaljat, però more or less. Mela allura qed noqgħod attent ħafna. Iktar ma noqorbu irid kulħadd irid joqgħod attent għax kull kelma tista' tiġi mifhuma ħażin. Jiena nemmen fil-każ bajnejja magħluqa, ġifieri nemmen, ġifieri il-każ huwa b'saħħtu ħafna, ma nidħolx f'ċertu affarijiet, però issa nistennew il-ġuri. Però għalhekk noqgħod attent ħafna għax hekk ħanajt ċertu affarijiet dik tiġi mifhuma bħala mhux qed ngħidlek tajt affarijiet ġodda, jien qed ngħidlek. Tajt tispjega kemm jista' jkun ċara ta' xi ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar inti bħala bniedem adult indipendenti fl-indipendenza tiegħek daħat ma sfurzak, tħall fuq l-internet u għamilt stqarrija, ktibt stqarrija li inti taf l-internet tibqa' hemm għal dejjem, ġifieri ma ħarġx fi pjazza waħda, ġifieri u inti sħaqtek. Jien infurmat li l-kap tal-PN ta' assigurazzjoni li kieku kellu jkun Prim Ministru kien ikun dispost jirrakkomanda loti tal-proklama f'dan il-każ. Dana fil-kuntest ta' jien infurmat li qabel bdiet l-ikla il-kap tal-PN ittieħed fil-ġemp minn dawn iż-żewġ iqraba li semmewlu is-suġġett tal-proklama. Ix-data kienet dik? Id-data ta' din l-istqarrija kienet jidher li xi jum ta' Mejju. Hemm aħna. It-tieni jum ta' Mejju. Daka kien, jiena kont kwiet minn dakinhar tal-elezzjoni. Sakemm minkejja li kelli ħafna emozzjonijiet ġewwa fija minħabba dak li kont għaddejt minnu għax kienet ilha ġejja. Forsi sa niftaħ tieqa' żgħira ma rridx ntum għax ma nitkellem fuq dawk l-affarijiet għax weġġawni ħafna. Però kont kwiet sakemm dakinhar tal-ewwel ta' Mejju ħass il-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid kliem to the effect illi jiena kont skadut. Kont kwiet ħafna. Hemmhekk kumbat infaqqat il-bużija. Hemmhekk kumbat bdejt nara l-aħmar bħal u allura mbagħad infqajt.
tajjeb kont ili nżomm. Kont naf ta' Diċembru, ġifieri f'Diċembru stess u ma tkellimx. Kont naf b'affarijiet oħrajn fil-konfront tiegħi ma tkellimx biex ma nagħmilx ħsara propju lill-partit. Jiena tant kemm kont lejali lejn il-partit minkejja li kont naf da kollu, jumej qabel elezzjoni ġenerali il-ħamis, l-inkdeb l-erba'. L-erba' qabel elezzjoni ġenerali jien kont bid-Deni, kelli kważi 101 Deni u jien kont organizzajt laqa mal-komunità musulmana mal-kap tal-oppożizzjoni ġewwa l-Moskeja Raħal Ġdid. Kont żammejt il-commitment tiegħi, kont mort, kont niftakar qed nirtod bil-bart għax kelli d-Deni, però rrid inżomm il-kelma għax kienet ġiet fdata lili minħabba li mir Raħal Ġdid. Kienet laqa tajba ħafna u nirringrazzjahom għax kienu laqawna, verament laqawna. Nsellem il-imam, raġel mill-aħjar ħafna. U biex għamilta, knowing x'kien ġej, kont naf x'kien ġej, ovvjament, kont naf li mhux se nitla'. Kienet evidenti, writing was on the wall. Però rrid inżomm il-kelma li kont tajt, xina hekk magħmul, hekk mgħallem, knowing li ma kontx ser ikun elett. U allura minkejja li kont bid-Deni, kont żammejt il-kelma, però kont qiegħed ġejja. Ġien sentej qabel ħanajdlek xi ħaġa li ma nafx. Imma jekk tista' nibqgħu naqra fuq. Sorry. Għax inti qed illi jekk nistamel sommarju niddistilla da kollu li qed inti sħaqt. Mela, jiena kont ili nżomm ġewwa għax il-partit kien ilu warrabni, kien ilu jagħtini evidenza li ma jixtieqniex hemmhekk għax li kien iħoss li jiena peace. Ekrit il-Labor. Sewa. Il-Partit Nazjonista emmexxet il-Labor. U mbagħad daw is-suspetti kollha tiegħi ġew iffundati għax jiena fil-fatt ma tlajtx. Meta ma tlajtx u l-kap tal-partit ġi mistoqsi jisma' Jason għalfejn ma telax. Da bażikament fi ftit kliem qal li Jason Azzopardi huwa politiku skadut. Inti rrabjajt u din kienet l-ewwel kritika tiegħi fil-bidu ta' dan il-podcast, irvellajt u r-reazzjoni tiegħek kienet ejja skadut ħallek kemm jien skadut. Bernard. U għatlu. Brit nuri x'kont naf. Kont ilaf minn Diċembru, kienu qalu li żewġ minn nies differenti, totalment differenti, u naf ukoll persuna oħra li kienet taf b'dak li kont naf jien. Fuq din, inti konti lek taf minn Diċembru? Yes. U għalfejn tkellimt wara l-elezzjoni? Biex ma mhux sara l-partit. Għalhekk. Imma ma taħsibx li żammejta ġofija. Imma Jason. Taf kemm kien bħala diffiċli. bniedem li għala bibi mill-partit tiegħek inolġu rispett. Inolġu rispett. Lejali partit, allura żammejta ġofija. Jiena nħoss li tkun żlejali lejja, inti deputat tiegħi fl-aħħar mill-aħħar. John, tista' toħodha hekk u mhux se nlumek. Mhux nista' noħodek, inti Għandek kudrit. Mela ħassasik mistoqsija. Ma marriċ ta' meħsara l-partit. Kont ilaf minn Diċembru iva. Inti l-lealtà tiegħek għal min hija l-partit jew għall-pajjiż? Le, l-ewwel le. Il-lealtà, l-ikbar lealtà lejn il-pajjiż. Lejn il-pajjiż. Allura. Però 3 xhur qabel elezzjoni, kont għamilt eżami tal-kuxjenza u ma stajċ għatti preferi nżomma ġofija għaliex ma rridx li nitkellem il-Partit Nazzjonalista jitlef l-elezzjoni u waħlu fija li jiena ħabba fija allura ħanżom skriket, nibqa' lejali l-partit, bqajta mill-house visits, kont naf li jiena f'kampanja elettorali bajdu laqqas biżdert imkien. Inti fil-bidu għat the end does not justify the means. Yes, it wasn't an end. When the end was, I don't want to get blamed għal dak li ħajġri dal-traġedja tal-Partit Nazzjonalista. Kont isma' niftit, ma The means is I will keep quiet about very high corruption. Isma' niftit, il-kelma korruzzjoni ma naħsibx li hija korretta tant. Però ngħidu illi kienet konverzazzjoni illi qatt ma mista saret. Ħalli nkun attent ftit. Ifhem il-pożizzjoni tiegħi, alright? Kif tkellimna. Mela, ngħidu l-konverzazzjoni qatt ma mista saret. Fl-ewwel ta' Mejju tinsix ukoll, ma konħsibx li taf. Fl-ewwel ta' Mejju meta ntqal l-għada kien l-ewwel jew 2 ta' Mejju kienet saret laqgħa tal-Kumitat Kunsill Amministrattiv tal-Partit fejn kien hemm diskussjien u kien ħajibda l-proċess biex jiena nitressaq quddiem bord ta' dixxiplina.
U Fl-ewwel ta' Mejju fuq liema bażi. jew l-ewwel jew it-tieni ta' Mejju. Għandikun fuq di, minix Le, Għandikun fuq di. Fit-tieni Mela ta' Mejju ta' l-istqarrija. Mela f'tejn ta' Mejju kien. Okay. U nerġa' ngħidlek, dakinhar kien hemm uffiċjal tal-partit li llum għadda l-ħajja aħjar. U kien qal li ċertu affarijiet ukoll li ntqalu. Anyway, cut a long story short. Jiena kelli kontra qalbi allura nagħti r-riżenja tiegħi mill-partit li nħobb li hija parti minn ħajti, dik hija dar tiegħi minħoss. Imma anyway. Id-dilemma tiegħek dak il-ħin x'kienet li jew tissostanzja dal qed tgħid. Għaliex kieku jiena dert qudiem il-bord ta' dixxiplina, jiena qatt ma kxift source. Never. And I will never do it. U allura biex jien niddefendu nipproteġi s-sors tiegħi. Din kienet ikla ta' sitta minn nies. Let's be frank here. Kienet ikla ta' sitta minn nies. Wieħed minnhom Bernard Grek. Liħor xagħt jibda blow, liħor xagħt jibda bil-B, it-tnejn l-oħra huma raba ta' Jorgen Fenek li mhumiex parti terġa' bit-Tumas Group, ġifieri jiena l-għanda ta' ġifieri ukoll wasal tal-jom kollha kważi daw għajr persuna waħda li huwa l-aħħar persuna li bejniethom kikun saqsihom. Ma saqsejthomx, jgħidu li dak kien il-persuna. Xi ħadd minnhom tkellem. Ġifieri is-source kienu jaslu għalih minnu. Jiena ma nħux chances. Once li persuna tkun f'datni b'xi ħaġa, jiena nidħol fin-nar. Come what may. U allura ma rridx nipperikola u allura deċidejt li I take that step. Tista' ma taqbilx miegħi, Bernard Grek postu bħala mexxej tal-Partit Nazzjonalista? Isma' niftit. Hemm ħafna affarijiet. Taqsam mal-ġuri. Hemm ħafna affarijiet li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ jirrifletti serjament fuq mhux biss il-kap. Mhux biss il-kap. Imma jekk il-kap qed jagħmel dat mhux biss il-kap. Assigurazzjonijiet. Isma' ftit. Jiena m'għadniex fil-partit u allura m'għandi ebda dritt noqgħod ngħid. Però hemm bżonn li wħud mid-deputati tal-oppożizzjoni ixamru ħafna l-kmiem għaliex ma jistax ikun ikollok deputati li f'sena waħda ma jagħmlux pikju waħda, deputati li ma jagħmlux aġġornament wieħed, deputati li ma jagħmlux konferenza tal-aħbarijiet waħda, jimmilux kont qed titkellem ma' xi ħadd direttur ta' kumpanija kbira u ma kienx jaf ġenwinament min huwa l-kellim tal-oppożizzjoni għal suġġett importanti ħafna. Allura biex ma nippersonalizzawx fuq Bernard Grek. Bernard Grek huwa l-kapiċor l-ikbar responsabilità. L-ikbar responsabilità. Il-kap dejjem isma' ftit. Il-kap tal-partit u minnu dejjem ikollu responsabilità kbira u l-ikbar responsabilità. Però mhux u biss. Hemm ftit deputati li qegħdin jaħdmu bil-sinhom barra jaqilgħu f'wiedhom it-tnejn żgħar. Meta Bernard Grek jiġħad kategorikament li qatt tkellem dwar il-proklama. Bernard Grek qed jikdeb. Jien m'għandix l-istess informazzjoni. Tajjeb, u this was May of last... U bejn il-source tijak u bejn Bernard Grek, il-min temmen? Ma kelli s-source wieħed, kelli t-nej. Iġuri temmen il-source, iġuri Bernard Grek. Pero ismani. Li giddib. Issa smani ftit. Jiena nerġa' ngħidlek, ma rridx nerġa' niftaħ dak il-kapitlu ikraħ li jiena kelli nightmares fuqu, jiena dak il-partit tajtu saħti, politika tajta saħti, jiena sagrifikajt kollox, inkluż fuq livell personali, mhux biss finanzjarju. U allura marriċ, issa passat, jina qed niprofa nibni ħajti mill-ġdid, jina litteralment abbandonajt kollox, kont fil-politika, jien mhux bħal ħadd ieħor illi kellu ċertu kompromessi u ċertu obbligazzjonijiet versu kellhom ċertu obbligazzjonijiet le, kelli nibda kollox from scratch, blajnu Natalla fl-aħħar ftit ġimgħat l-aħħar ftit xhur qed nibda nsib saqajja għax ma kienx faċli. Hija, imma tnejn naqblu li hemm bżonn, jiġifieri it-tnejn naqblu. Il-bil tagħna huwa li hemm bżonn politika aħjar. Issa. Naqblu. Issa. L-analiżi tiegħek hija li hemm disgrazzja li la darba mhux itħarsu lejn il-Labor, in-nies qed iħarsu lejn nazzjonalisti ma jsibu xejn. Issa jiena tal-fehma għax forsi ma nafx niġi minn skola differenti minnek li wasal iż-żmien li din taż-żewġ partiti tinqata' u jkollna it-tielet għażla meta wieħed ifalli u l-ieħor ifalli spiċċajna. Isma' niftit. Issa sekonda waħda. Issa inti qed tgħidli li hemm sfortuna li l-Partit Nazzjonalista nowhere to be found. Toħroġ qalbi u hemm dawn l-affarijiet kollha li qed issemmi li ġejs naħseb nistgħu nkunu oġġettivi meta ngħidu li jiena l-ħin kollu li għandek bżonn biex titkellem ħantijulek. Però titweġibni fuq di. Bernard Grek għandu jibqa' il-mexxej tal-Partit Nazzjonalista meta skont sorsi li inti tafda tnej
Isma' ftit. That was about Jason. Ħalles No. il-mistoqsija. Però this is not about Jason. This is about... Jirrakkomanda loti ta' proklama jagħti dik l-assigurazzjoni. Isma' ftit. Insa dak l-episodju, l-importanti... Diffiċli tinsieħ ta'. Ippermetti ftit. Kull kap ta' partit jismu x'jismu. Kull tant żmien irid jagħmel eżami ta' kuxjenza. U jgħid jien għamilt tot ħidma. Din it-tot ħidma is-sarfet fiex. Issa. Is-surveys juru naħseb sitwazzjoni li qatt ma kellna fil-pajjiż li l-partit fil-gvern qed jitlef eluf kbar ta' voti matul l-aħħar 4 xhur, 5 xhur. Eluf kbar. Però ma marrux bżieda għal partit alternattiv li huwa l-Partit Nazzjonalista. U laqqas għat-tielet partiti. U laqqas għat-tielet partit. Kieku jien il-kap tal-partit, kieku jien il-kap ta' dan l-organizzazzjoni, jiena nagħmel stock taking u nagħmel eżami ta' kuxjenza. U ngħid eżattament jien x'qed nikkontribwixxi biex l-organizzazzjoni tiegħi issa. Dak huwa jien. Però l-ħares kulħadd ikun jien. Ħajjeb, jiġifieri min jgħid li l-mulej meta ħalaqni rama l-forma. Jiġifieri għall-ħares kulħadd jaħsebha bħali u allura kulħadd jerfa' responsabilità skont il-kuxjenza tiegħu. Però naħseb huwa importanti li l-Partit Nazzjonalista anke skont dak l-editorial tat-Times illum li kien partit illi kien katalist ewlieni biex id-demokrazija f'pajjiżna toktor u verament tissaħħaħ u ġab bidliet enormi għat-tajjeb f'pajjiżna, jerġa' jkun partit illi joffri tama. Grazzi tal-li t-segwu din it-taħdida tiegħi flimkien ma' Jason Azzopardi. Qabel ma nkompli nixtieq nirringrazzja lill-kumpaniji li huma ta' sosten għal dan il-podcast. Dawn il-kumpaniji huma l-Hungry Hippie fejn ta' sekwit immorru nagħmlu ħafna mill-avvenimenti tad-dibattitu tagħna. Nissuġġerixxi li fejn tistgħu tattendu għax ikunu vera tajbin. Aktar minn hekk nirringrazzja wkoll il-Browns li permezz tal-fitbit jgħinu kemm tal-podcast kif ukoll Julian Jiġbor ġieħu, nirringrazzjaw ukoll il-Vinja Kapriċi ta' Abram ta' dal-whisky delizzjus u majestus li joffrulna, kif ukoll il-Maypole, il-Ferrara Casa, il-Derek Meats, l-Apex Media, grazzi l-Garmin, l-Apex Media vera tawna pariri siwja u tajbin li vera merjorana s-CEO b'modijiet li ma konniex qed nistennew. Grazzi wkoll il-Kutriko li iżommu l-ħbib tagħna hemm barra l-Patreons friski daqs il-ħass, kif ukoll il-Cabs li ta' bilħaq dal-aħħar insomma rġgħet nitfajt nara il-podata tiegħi ma' Matthew. Matthew huwa il-moħħ ta' wara l-Cabs u huwa wieħed mill-iktar imprendituri lokali li jien għandi rispett kbir għalih u għal daqstant nirrakkomanda li tużaw servizzi tiegħu wkoll insomma. Mela, grazzi, ara tlaqna patreon.com/John Malek tixtiequ tkunu parti minn din il-komunità. Tlaqna komplu nitħattu jien u Jason Azzopardi. Narakum naħal. Mela, sempliċement biex nala il-kwistjoni ta' li konet najdu l-ewwel rigward dak li saħaq Bernard Grek u il-prokura mux li saħaq tinti fuq Bernard Grek. Jiena meta kienaw Robert Aquilina u hekk li huwa kollega u ħabib tiegħek. Yes. Jiena Robert għatlu semmejtilu di għatlu sma' intom kif ir-Repubblika xilja daqshekk importanti, daqshekk fundamentali bħal di timxu fuq kollox minn il-Rozjen anka fuq il-Larenċ għattula. Kif di ma sostux waraja. U Robert Aquilina, intom dik hija direct quote minn Robert Aquilina. Bejwet u jorqal li jien iċċekkjajt personalment u ċertu affarijiet wasalna għal konklużjoni li m'għandniex immissuha l-ħaġa, imma ddeċidejt li mhux ħammissuha għax mill-lieder l-affarijiet ma ġrawx b'dak il-mod. Jekk kien hemm evidenza biex nuru li vera konna nitkellmu u nikkundannaw il-PN. X'in iċċekkjajna iktar fil-fond sibna li kien hemm dubji dwar jekk hux veru jew le. Yes, it's a direct quote. Sewa, jiġifieri Robert Aquilina li huwa ħafna qarib tiegħek li naħseb inti moralment ma tiddubitax, qed jgħid li l-affarijiet mhux kif qatt inti.
jina ma smajtux perret naqra hawnhekk, illi u qed jgħid hawnhekk illi meta ċċekkjaw, I'm not privy fej ċċekkjaw qatt ma kellmuni xinkun on the safe side. Qatt ma ġejt mitlub nagħti verżjoni jew kif u kome. Jiena nerġa' ngħidlek dak illi għadd, hemm ċertu affarijiet illi jikkorroboraw dak illi jiena, però ħaniqafhem għaliex ma rridx nerġa' mmur lura l-episodju ikraħ ħafna illi li weġġani u li ħoloq li diffikultajiet kbar interni. U dik mhux se tuġibieri, ġifieri. Jiena għatlek illi Li jekk Bernard Grek għandu jibqa' il-kap tal-oppożizzjoni jew le. Mela, jiena rrid. Jiena x'nixtieq u jien x'ma nistax. Mela, jien m'għandix dak li taf mis-sorsi tiegħek. Jiena illum m'għandniex sfortunatament tesserat fil-Partit Nazzjonalista. Jiena ċittadin normali tal-pajjiż. Li rrid żgur, naħseb għandi dritt imma le ngħid bħala ċittadin, il-kol kemm aħna għandna dritt illi konna oppożizzjoni li tkun verament b'saħħitha, assertiva, kredibbli, rilevanti biex twassal il-messaġġ tagħha fuq in-nuqqasijiet kbar tal-gvern. Jiena nemmen illi l-pajjiż għandu bżonn u għandu dritt ikollu u l-oppożizzjoni u hemm elementi tajbin ħafna anke fil-grupp parlamentari. Hemm elementi tajbin ħafna li ġralu l-Partit Nazzjonalista, speċjalment fil-grupp parlamentari wara aħħar elezzjoni, naqset ħafna l-esperjenza. U allura kif jiġri dejjem l-esperjenza toħodha biż-żmien, ħadd ma jitwieled mill-ewwel. U allura naqset ħafna sa niġu għalija wkoll x'wassal għal riżultat elettorali, l-enfasi li għamel Partit Nazzjonalista fuq l-element ġdid, tagħti ġdid, l-element żagħżugħ li huwa ovvjament importanti essenzjali għal ħares le, però ma tistax inti tagħmlu askaptu ta' jiġifieri li ġara fl-aħħar elezzjoni il-Partit Nazzjonalista mhux biss ippromuova il-ġdid, which is fair enough, però li jagħmel u ippromuova l-ġdid billi ħeba l-elementi ta' esperjenza. Jiġifieri jekk wieħed jara pereżempju x'għamel Joseph Muscat li niddejjaq nużah bħala eżempju meta sar kap tal-Partit Laburista fit-2008. Mod intelligenti u makak u x'għamel? Mar jitanna u ressaq lejn il-partit deputati ta' ċertu esperjenza bħal Elik Xeberra Strigona, Mary Louise Colero, George Vella, Leo Brinkate, Evarist Bartolo, Diabono Grek, Tom Mintoff, niftakru laqa. X'għamel? U allura bat il-messaġġ illi jiena għandi bżonn il-kulħadd, illi jiena anke meta kien ħoloq il-kabinet tiegħu fi-2013, kellek ministri fil-kabinet ta' 2013 li kienu ministri qabel 87. Xi ħadd qatt qal li dawn huma antiki, jew xi ħadd qal li dawn għandhom bżonn jiġġeddu, ma li ġralu l-Partit Nazzjonalista huwa għax il-midja tal-Partit Laburista hija b'saħħitha ħafna b'saħħitha, mejjuna ovvjament mill-Istazzjon Nazzjonali, il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista ma jasalx b'saħħa biżejjed bil-konsegwenza li n-nies ġenwinament emnu il-teorija, l-spin, il-narrattiva tal-Labour Party. Il-Labour Party rrid jeħles minni, rrid jeħles minn 3 deputati oħra, mhux minni biss. Tajjeb, għaliex kienu skomdi. Karol? No. Ismani, nkun mela, min huma qegħdin fil-Parlament, però min huma waslu. Min huma waslu, naqsulhom ħafna l-voti. Inti għalfejn ma wasalx. Naqsulhom ħafna l-voti, naqsulhom ħafna l-voti u kienu ftit lucky li they made it, I'm happy for them, they made it, pero li kien għal-Labour Party, kienem 3-4. Ovvijament, ġiet il-għadu politiku tal-Labour Party. Jina kont l-iktar deputat tal-Partit Nazzjonalista illi fl-axħar 10 snin ġejt targeted, ġejt assassinat bil-karattru mill-Labour Party. Okay? By far l-iktar deputat. Jiena kont qed niġi attakkat iktar mill-kap tal-partit stess. Dik hija statistika, dik hija fatt, dak huwa oġġettiv. Ma ġeneralment li jiġri, meta it-tribun opposta tattakka lil ġar, dak il-persuna ma jux il-fajnejn it-tribun oħra li qed tiġi attakkata l-irwol tal-ħaruf tas-sagrifiċċju u ġeneralment jiġi eżaltat. Tasib li għalek biss ma tlajċ inti? Mina tħallejt waħdi. Jien ġejt abbandonat u iżolat.
Jien ma kelli ħadd jiddefendini u jaqbes għalija meta l-Labour Party għamel kampanja ta' gideb fuqi. Jien meta f'Novembru jew f'Ottubru ta' 2021, l-elezzjoni kienet 22, mela fi 21. Meta Karl Stano Navarra u Super One għamlu program ta' 50 minuta fuq il-partner tiegħi, ebda deputat tal-Partit Nazzjonalista, ebda kap tal-Partit Nazzjonalista, qatt ma kellu dik l-esperjenza. Jien għandi l-unur ngħid illi il-Labour Party id-dedika program ta' 50 minuta purament biex jattakkani privatament, personalment, bot moqżiż tal-partit ipokrita li jitkellem biex l-affarijiet personali u personali u għax jiena kontu għet li l-nifsi illi jiena l-affarijiet personali qatt ma ħan irreġixu, qatt ma ħan irribattihom u qatt ma ħan nitkellem fuq ma l-volja qalu miljun gidba qalu, pero jiena kontajt weda li l-nifsi meta bdejt proċess ta' intern, personali, li wassal mbagħad ta' separazzjoni personali. Jeb ma kienx kapriċ, kienet wara eżerċizzju ta' sentejn intensi ta' diskussjoni u konsultazzjoni u riflessjoni, mhux b'kapriċ kif hawn min jagħmel. Però jiena tħallejt waħdi u minkejja li tlabt li nagħta l-opportunità nkun fuq il-medja tal-partit ħalli jien nispjega, ħalli nagħti l-opinjoni, ħalli nagħti l-qampina tiegħi. Kien hemm deputat partikolari, għanafulu, dakinhar stess tal-programm fil-għaxija ċempilli u għalli kont ħankisser il-television, għalli, ma flaħċ iktar. Kien programm moqżiż ta' 50 minuta fost il-ġimgħa. U nirringrazzja lil Roberta Mezzala u David Kaza li huma biss kienu ċemplu lili u lil Flavja tiegħi il-partner tiegħi biex jagħtuna s-solidarjetà għaliex qatt ma kienu raw programm moqżiż bħal dan. L-ebda kap tal-partit, l-ebda deputat. Jien l-iktar deputat li kellu każijiet imresqa kontrih fil-Public Accounts Committee. Sawa, jiena għamilt 3 xhur tal-kampanja elettorali ma nider imkien. Jiena kissiba fact checker. Ħanaltikom xi ħaġa. F'April 2021 għandek issib jekk tagħmel Google search. Jason Azzopardi, Carmelo Bella qal in bed with criminals. Għandek issib headline tal-Malta Today. Minna April. Minna April 2021. Tajjeb. Ġviri. Accuses. Di. Ma, permetti li hemm storja fuqha. U nerġa' ngħidlek, ħantik l-opportunità li titħattu dwar kollox. Ġviri, dan il-programm ta' 50 minuta li qed tgħid inti ta' Karl Stano Navarra. Yes. Personali, mhux politiku kien, attak personali. Not politics. Completely personal. Yes. Completely. Nixtieq li xtaqt rajtu jiddispjaċini ma kellix il-ħin li nara. Għax ikun nista' nikkommenta dwar. Nista' ħansaqsik mistoqsija kemm xejn blunt. You're against personal life being mixed in with politics? Correct. Jiena nista' ħawieġbek u komplini. Qabel ma biex ma nkunx influenzat bli ħadd kompli. Jien inkejb xibri. Jien magħruf li għamilt attakk u kritika politika ibsa ħafna fuq diversi esponenti tal-Partit Laburista fil-Gvern. Ma jiddispjaċinix. Kont f'ċertu każijiet minnhom naf b'informazzjoni ta' skandlu ta' natura personali, privata. Pero jien hemm red line li ma naqbżux. Anke ħadd ieħor qabżu fil-każ tiegħi. Però għax jien hemm linja ma naqbiżiex, jiena l-politika nattakka. Mela. Okay? Inti qed tgħid li il-personal fil-politika m'għandux jidħol. Meta kienet tagħmel dawn l-affarijiet Defni Caruana Galizja? Defni differenti, no. Għalfejn hija differenti? Benu taftit. Defni kienet ġurnalista, Defni kienet kommentatriċi. Palma hu Karl Stano Navarra. Hu paċenzja, Karl Stano Navarra impjegat ta' partit. Defni ma kienx impjegata ta' partit. Karl Stano Navarra kellu il-karru tal-partit waraħ bil-gazzetta t-torċa, bil-kulħadd, kellhom online website ma nafx kien jisimha tajjeb biex John Mallija kellu jagħmel podcast ta' sija u joqgħod jgħidlek bil-ħajja personali tiegħek. Dik lilek hija skużabbli għax jiena minix parti minn partit? Jiena għalija
għat illi jiena ma nistax inżommok, għax qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn hemm il-libertà tal-espressjoni. Mhux qed ngħidlek iżommni xi qed ngħidlek imma jiena jien ma naqbilx, jien qatt ma naqbel illi for the sake of, sempliċement ħanaraw fejn mar, ħanaraw x'għamel, ħanaraw ma' minki. For the sake of, però jekk dawk l-affarijiet jirux jew jindikawx affarijiet oħrajn. Pereżempju, ħanġib eżempju mingħajr jekk pereżempju dik l-aspett tal-ħajja privata huwa assoċjat ma' pereżempju konsum ta' droga. Ħanġib eżempju. Huwa fid-dominju pubbliku, għandu jkun fid-dominju pubbliku li politiku in-nies ikunu jafu jekk jkun xi droga jew le, jekk huwiex espost tal-blackmail, per eżempju, jew le. Ivri, nagħmel differenza kbira bejn de. Defni ħanajlek, Defni 9 times out of 10 l-istejjer tagħha kienu jkunu fuq affarijiet ta' investigazzjoni u kienet newsroom waħeda, a one-person newsroom, u kienet tagħmel xogħol li llum laqqas newsroom sieħa ma tagħmel. U tinqas in-nuqqas tagħha. Kien hemm ammont żgħir, persentaġġ żgħir immens fejn kienet tagħmel dal-pettigolezzi, illi ma kienux qasdi kieku, ma kienux, però qatt ma kienet tajda for the sake of, dejjem għaliex kien hemm aspett ta' natura ta' dominju pubbliku. Però bir-rispett kollu, Defni kienet anka fuq l-esponenti tal-Partit Laburista kienet anka lili kienet ikkritikat, Defni lili kienet ikkritikatni. Per eżempju, lili. Mela, ħadd mu jinnega li xogħol Defni huwa, ħanamel din l-istqarrija sempliċi u oġġettiva u sobrija ħafna. Ix-xogħol ġurnalistiku li għamlet Defni Caruana Galizja dal-pajjiż qatt ma raħ. Qatt ma raħ u insiba diffiċli li fil-ġenerazzjoni tiegħi u probabbli fil-ġenerazzjoni ta' tfal tiegħi minħabba twiddiba li ħadu dak li ġara, diffiċli li jerġa' qatt ikollna Defni Caruana Galizja in our lifetime. Però Defni ma kienx perfetta, Defni ma kienx qaddisa u Defni fil-fema tiegħi żbalji ħadet. Jiġri kien hemm mumenti fejn Defni tkellmet jien għandi ħbib tiegħi li jgħidu li jiena. Jiġri ikunu ġifieri kienu hemmhekk jien nitkellem fil-velja ta' Defni. Sewa jitkellim fil-velja ta' Defni. Kont hemmhekk. Jien kelli xatt li tela miegħi. Jien qed nagħmel l-speech u jibki u wara jgħidli li Defni for a moment ruined his life. Right? Because she went personal and she wasn't even 100% correct. Right? Jiri, Defni forsi kella it-trait li għandek inti. But sometimes she used to just like guns blazing. U naħseb that needs to, I think that... Mela, ara, ejn nibdew mill-prinċipju li ħadd huwa perfett. Ejja naqblu. Agreed. Ejja naqblu. Agreed. Issa. Sure. Però bejn xi ħadd illi 100% tal-kidbiet jew tal-dak illi jgħid huwa biss intenzjonat biex jivvinta jew jikdeb jew sempliċement joħloq skalpur skandlu for the sake of. U xi ħadd li 90%, 94% tal-ħin tiegħu jiddedikah biex jinvestiga affarijiet li aħna f'pajjiżna qatt ma ħlomna li ħajġu investigati. Umna l-affettet il-najnejna fuq tal-passaporti, fuq pereżempju tal-isptarijiet ħaqna biha, injorajnija u ġejna fi kliema, kellha raġun. U fuq tant affarijiet oħrajn ingħatat raġun, fuq tal-power station, tal-electrogas, nafu x'ġara. Jiġifieri, u mbagħad hemm ammont żgħir ħafna tgħidli isma' niftit, jekk inti tgħidli taqbel ma jiena onestament ngħidlek li ma naqbilx. Għax jien tinkun konsistenti miegħi nnifsi, però fl-istess ħin nirrikonoxxi li nagħmel differenza bejn persuna illi parti żgħira tal-kidbiet tagħha kienu fuq dak is-suġġett. Ma xi ħadd illi għamel programm sponsorjat u finanzjat mill-Partit Laburista, tajjeb, bil-barka ta' tmexxija tal-Partit Laburista, purament tal-character assassination. U l-partit tiegħi ma tanix soljev u ma tanix protezzjoni. Dak li xtaqt biss jiena u naf li kien hemm deputati oħra. Tlab protezzjoni me. Tlabt li ningħata possibilità li nkun. Jien għamilt ix-xhur ma nkunx fuq il-medja tal-partitu, jien għamilt qabel elezzjoni xhur kbar għamilt kważi sena. Biex ma nkunx giddib u biex nkun żammejt ma' kelti. Itkun ħatamel digressjoni fuq xi storja oħra.
Sorry, ma nafx fejn marret. Mela, di, għax inti semmejt li marriċ fejn. Fakkarni għax. Mela, ħan spiega għal minnet jisma, di għat nassum in-nies qed jaraw dil xi simgħu dal-Little Light Sinjur. Mela, innotaw id-data 22 ta' April 2021. Mela. Qed taraw id-data hawnhekk. Kien hemm programm fuq Istazzjon Nazzjonali bejn Carmelo Abela u kandidat tal-Partit Nazzjonalista li inserta fuq id-distrett tiegħi, l-istess wieħed. U f'dik l-intervista il-headline rajtuh jiena niġi akkużat of being in bed with criminals. Issa. Dakinhar il-rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista ma lissinx kelma waħda biex jiddefendini. Għar minn hekk, daka id-diskors sar ftit jafu jew jiftakru, jina Għalfej taħseb ma defendix. Għalfej taħseb ma defendix. X'kien importanti li jiena niġi oskuratu. Mela. Xar qabel sabmux kien parti. Mhux ovvja. Isma' niftit. Xar qabel, mela, Jason Azzopardi, xar qabel fis-16 ta' Marzu għamel kontroeżami jaħraq sensittiv lil Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu. Jien kont qed nagħmel għall-ewwel darba f'ħajti l-iktar kontroeżami sensittiv jaħraq li qatt għamilt u niddubita kemm saru bħalu fil-qrati tagħna. Kontroeżami li domt kważi 3 sigħat, 4 sigħat nagħmlu. F'dak il-kontroeżami Vince Muscat kien xed u kixef għax kien diġà ammetta ħtija tiegħu xed kontra l-aħwa de Giorgio, George u Alfred de Giorgio. Konna fl-awla fuq, niftakar l-awla l-kbira, skiet taqtaw b'sikkina u kif nispiċċa mill-kontroeżami tiegħi u grazzi għal kontroeżami tiegħi jew permezz taħal ma grazzi. Permezz tal-kontroeżami tiegħi ħarġu affarijiet illi ma kienux idoqqu għal widnejn l-aħwa de Giorgio li dak iż-żmien kienu għadhom ma mmettewx il-ħtija tagħhom. Iqum George de Giorgio minn bil-qiegħda u jeddidni. U jgħidli minn across l-awla l-kbira tal-ġirijiet fost da u klim ħażin. Issa Sur Azzopardi naraw ta' minn ta' dekku xtija jew tiegħek u ġi imkaxkar il-barra mill-gwardjani, mill-SRT, mill-gwardjani tal-ħabs. Il-maġistrat kienet laħqet ħarġet mill-awla. Fil-qorti kien hemm min bjat. Kien hemm min inkwita ħafna għalija. Jien bar l-ofsinar rċevejt ħafna telefonati għax ovvjament kienet rapportata fil-medja, fil-online media. Kienet ditni persuna li qatel diversi nies. Kienet ditni persuna illi għamel l-iktar affarijiet koroħ fil-kriminalità Maltija. F'kull tip ta' kriminalità li tista' timmaġina. Mhux sempliċement zerbinott. Jason Azzopardi ġie meddet. Jien irċevejt messaġġi fis-16 ta' Marzu. Ħanajda l-ewwel darba di. Anka ngħidha f'xi dwejjaq. Ma laġi d-diskors. Jien irċevejt messaġġi ta' solidarjetà dakinhar minn nies li qatt maħlhom li ħanirċiev, inkluż minn deputati Laburisti. Inkluż minn nies li ma kinux jaraw għajn majn miegħi. Isaqsuni kif jien, hekk kelli bżonn xi ħaġa, eċċetera. ċempilli niftakar wara l-ofsinhar il-kummissarju tal-Pulizija, kienu xi 3:30, niftakar għaliex wara il-kawża kont mort funerali l-Gudja, niftakar ċempilli u saqsini kif jien u jekk kelli bżonn xi ħaġa, verità tallet ngħid. Nirċivi mijiet ta' messaġġi jew 20, ejja ngħidu 20, ħafna messaġġi. Messaġġ mill-kap tiegħi ma rċevejtx. Messaġġ mill-kap tiegħi isaqsini kif jien jekk kelli bżonn xi ħaġa. David Kaza, Simon Busuttil, Beppe, Carola Aquilina, Roberta, Claudette Buttigieg. Ġifieri, bella, żewġ affarijiet għandi ħafna affarijiet ngħid dwar dan kollu, mela. L-ewwel net hija
il-narrativa li kien jipperpetwaw nies bħal Karl Stanjo Navarra li kien hemm qasma fil-partit li kien hemm il-fazzjoni li huwa kien isejjaħ ta' Simon Busuttil u l-fazzjoni il-bqija. Ikabruha mhijiex daqshekk kbira skemmi, assolutament. Ma tinħass. Il-fatt li l-kap ma batlekx, bil-lalla ma tinħass. Sekonda, Jiena weġġajt. Tista' tikkritikani ta' tista' tikkritikani. Tajtek ħafna. Bħala bniedem weġġajt. Ħanwiġ naqra l-affarijiet li qed inti. Għalija dik hija evidenza ċara, anzi, jekk qed tgħidli isma' jiena qeddidni serial killer. U l-kap tal-partit tiegħi li huwa rappreżentattiv ta' ċertu fazzjoni lili. Asqalla messaġġ ma batli. U għamil xilja oħra inti, ix-xilja l-oħra hija li persuna fil-partit tiegħek. Mark Anthony, ħana sal-puntijina. Mark Anthony iddeċieda li fil-konfront ta' Carmelo Abela ma jiddefendikx. Wieħed jassumi li da skontok kien hemm istruzzjoni biex da li lek ma jiddefendikx. Issa dwar da nixtieq ngħid żewġ affarijiet. L-ewwel net jiena dik il-klipp insertajt rajta. U Mark jgħid. Carmelo, aħjar taraw, mux aħjar taraw, imma something along the lines li safejna fienek, ebek dija. Safejna fiena, in-nies li raqdu kordin kienu saftet ilu il-Chief of Staff tal-Prim Ministru tijak. Iġri, ma għallux, ma għallex bxej, one. Two, forsi ħatajlija difiża pwerejli, imma nemmina jena, xina il-Zoom calls dejqu li ħajni, u dak qed nara qiegħed Zoom call. Jiġifieri huwa diffiċli tkun parti, jiena ma nistax nimmaġni xiġifieri tkun parti minn dibattitu bħal dak u tkun qiegħed fuq Zoom. Qed nagħti il-benefiċċju lil Mark Anthony Sammut. Aktar minn hekk, jiena staqsejt dwar l-aljenazzjoni ta' Jason Azzopardi li inti kemm il-darba semmejt u biex xtaqt ninvestiga ftit. Kien hemm mux ħanajlek ħafna, imma kien hemm ammont sostanzjali ta' nies li qaluli li għal dik il-ħabta kienu qed iħossu li jint sirt aġent ta' kaos, kienu qed jipperċepuk bħala aġent ta' kaos fi żmien fejn il-partit kellu jingħaqad qisu wara dak li ġara bir-rewixta ta' Delija. Inti ħaddin it-tikketta u bqajt biha. It-tieni ħaġa kienet li bil-ħin bdejt titlef ċertu kredibilità li kien hemm affarijiet li ma bdejx issostnu u fil-fatt semmew li episodju li ġara xahar wara din l-intervista il-moment li inti u Adrian Delija iffirmajtu stqarrija konġunta. Sewwa, isu l-affarijiet kienu qed jippreċipitaw sa ma waslu għal dik il-climax fejn inti kellek tirtira l-affarijiet kollha li għad fuq Adrian Delija. Naqblu? Ma naħsibx li huwa veru li jiena irtirajt le. Dik kienet dikjerazzjoni li saret. Żomm sekonda, ma id-dikjerazzjoni naħsibx li kienet però li ġara kien hemmhekk dik id-dikjerazzjoni. Biex nkunu ċari u nkunu korretti mal-udjenza, mela, f'din l-istqarrija li firmajtu tnej li intom kemm inti u kemm id-deputat Delija, Jason Azzopardi jiddikjara wkoll li Adrian Delija ma huwiex fil-but ta' ebda negozjant u jiġġieled għalhekk il-korruzzjoni mingħajr xkil jew kompromessi. F'dan il-kontest ukoll huwa m'għandux għalfejn jaħseb illi b'xi mod il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delija jew Adrian Delija nnifsu għamel xi azzjoni jew ħa xi deċiżjoni biex b'każa ma jkunx elett bħala membru parlamentari Ewropew u li ma jirriżultax li hemm mijiet ta' messaġġi bejn Jorgen Fenech u Adrian Delija. Din il-ħaġa tal-mijiet tal-messaġġi kienet xi ħaġa li anke tħalltu l-qorti dwarha. Dikka interessanti, dikka jiena qatmatta. Qatmat li kien hemm mijiet. Di tal-mijiet jiena mela ħanajlek. Qatmatta. ċertu nies ivvintaw lina tal-mijiet kemmu vera ma rridx nort nsemmi s-suġġett, però meta sar niftakar protest ġudizzjarju kontrija minn Dottor Delija jiena l-għada kont wiġibt. Mela, di tal-mijiet jiena riċerkajta wkoll. Mela, għamilt il-homework, vera għamilt homework, tajtek ix-xogħol. Ħanajlek, di tal-mijiet jiena l-unika evidenza tagħha li sibt, nista' ngħid li ma sibtix ħafna postijiet, sibta post wieħed. U kien
messaġġ tal-WhatsApp li bħalissa hawnhekk mhux qiegħed qudiemi fej allegatament inti f'dan il-messaġġ tal-WhatsApp qed tajt issa forsi min qed jisma' jista' jikkonferma jkunx lew qed tajt illi jeżistu mijiet ta' messaġġi li waslu għal din il-konklużjoni li qed ngħidu hawnhekk. Mela, li hemm ġifieri rubija intima bejn Adrian Delija u Jurgen Fenech. Mela, il-messaġġi, jiena qatt ma li kien hemm mijiet ta' messaġġi bejn Dottor Delija u Jurgen Fenech. Il-messaġġi li kien hemm kienu ħarġuhom minn għalija is-Sunday Times fis-sajf ta' 2020 u xek, 2020 u dawk kienu messaġġi illi juru ċertu affarijiet illi kienu mhux sew skont il-ktib tiegħi. Xed nitkellmu wara 17 Black, mhux qabel, wara 17 Black, wara min kien. Allura dika kienet xi ħaġa li kienet naħseb mhux kont waħdi, ħadd ieħor ukoll mhix ħaġa. Tiftakar li messaġġ jekk kien vera urtak? No, kien hemm ismani, il-messaġġi li ħarġu Times kienu messaġġi li ħarġu u li kienu sajf ta' 2020, ma nafx korreġuni, ġum ma nafx 2020. Daka kien tinsiex wara li sar magħruf minn kien is-sit ta' 17 Black u kif tkellmu diversi nies, jien kont wieħed minn dawk illi ħassejna issa ovvjament Dottor Delija għandu ħafna preġi. Però daka kien issa nkunu ċari, qed titkellem għal persuna li għamillu l-kawża li rebaħu tal-VGH ġifieri, kont jien, diskorsi kont, alright, kont jien, ideja tiegħi, riċerka tiegħi, 3 xhur xogħol tiegħi biex fetħet il-kawża minn Dottor Delija illi kien l-uniku wieħed illi kellu il-kuraġġ jiftaħ il-kawża, niftakar konna morna grupp parlamentari u kien l-uniku wieħed li kien lest jitfa' ismu għal din il-kawża, jien kont offrejtlu, nidħol miegħu u kien qalli le għax inkella tidher wieħed biss aħjar waħdi milli wieħed u deputat biex inkun fer miegħu, minn kont offrejt, dik kienet riċerka tiegħi, idea tiegħi u l-kawża tal-VGH kienet literalment l-idea tiegħi. Però mertu li komplija, rebaħa u jalla issa l-appell jikkonferma r-rebħa. Għax dak huwa kuntratt korrott. Issa, coming back għal-messaġġi. Jiena dak kien għajdut tal-milijiet ta' messaġġi bejn Delija u Jurgen Fenech. Tal-mijiet għatma kien, jina għatma kien hemm mijiet ta' messaġġi bejnietom it-tnejn ta' iġifieri kien hemm messaġġi, però anke kien hemm messaġġ isma' niftit. Messaġġ wieħed post 17 Black għalija ma kienx sew. Il-messaġġ tiegħu li qed nara li tal-Law Times hawnhekk kien jgħid good day to you, mela. Whatever it is, whatever. Seta kien isma' niftit. Seta kien happy birthday, seta kien good afternoon. Kellu ma jwiġbux. Isma' niftit. After 17 Black. After 17 Black. That is what happened. Dak il-pruna. Inti kont qed tajt fil-Partit Nazzjonali, mela, kont xi ħadd li fil-Partit Nazzjonalista kien qed mela, ħanaqblu, ħanajdlek fejn naqblu, ħanajdlek fejn ma naqblux. Mela, jiena naqbel li jekk Jurgen Fenech naf li huwa sit 17 Black. Naf li 17 Black. Għax intużat. U naf li l-partit tiegħi qiegħed jikkumbatti biex dawn l-affarijiet ma jsirux. U jibgħat li Jurgen Fenech imma nwiġbux. Ma nwiġbux. Dibblokjah probabbli. Ma rridx biex ma nwiġibx il-WhatsApp jiġifieri. Nikkonferma. Mela, il-mistoqsija u jiena nsaqsija. Ma wiġbux, sewa, issa. Però hemm baħar jaqsam bej dak li batlu li għalija ma kellux jibata. Imma inti dak iż-żmien kont qed tmexxi kampanja fih dan il-Partit Nazzjonalista fejn kont qed tippromovi l-idea li Adrian Delija korrott. Le. Li korrott, no. Li huwa Trojan Horse? Li Trojan Horse kont tibta fil-kampanja l-kap fil-bidu tagħhom. Mela, jien le ma kontx qed immexxi, ma kontx il-leader assolutament. Jiena kont parti minn numru ta' nies illi ħassejna li kien wasal iż-żmien illi l-affarijiet kellhom jinbidlu. Issa. Kien żball? Issa. Kien żball le ma naħsibx għaliex jekk inti dak li tagħmel ikun skont konsiderazzjonijiet oġġettivi, naf li mhux kulħadd ħajaqbel miegħi. X'kienu l-konsiderazzjonijiet? Kif qegħdin nitkellmu, ġifieri kien hemm sitwazzjonijiet partikolari, ifhimni, kien hemm sitwazzjonijiet partikolari fil-Partit Nazzjonalista illi kien hemm numru ta' deputati, kien hemm ftit iktar minn nofs ikkoreġini
illi kien hemm ċertu disgruntlement, ma għax nidħol fil-xismu. Issa, nerġa' ngħid Dottor Elija kellu l-preġi tiegħu, kellu s-saħħa tiegħu, l-oratorija tiegħu u l-mod kif jidħol għal xi ħaġa. Bħal tal-VGH. Vera li ma ħallejtuh jaħdem? No. Ma nemminx illi dik hija ġusta għal diversi raġunijiet, ma rridx nerġa' niftaħ feriti ma nagħmel ġdid. Pero ma namminx, u jien konvinti li kull deputat li ħasem f'dak l-eżerċizzju kien immexxi minn konsiderazzjonijiet oġġettivi. Ġi ħankun ċar, meta jiena kont iltqajt, per eżempju jgħidu għax jiena ħdim tal-Bernard. Bernard kont ili nafu mill-kors tal-liġi. Ġifieri konna ħbib mill-kors tal-liġi. Pero jien ukoll ħassejt illi u niftakar kont meta iltqajt miegħu qedlu ma taħsibx illi jisma' ħares. M'intix fil-Parlament, speċi noħolqu problema. Jina kont iktar nara li Teris kella tkun il-kap, għaliex Teris kien diġà fil-grupp parlamentari, apparti li naf Tara li għandha leadership qualities. Yes. Definitely Teris, yes. Pero ovvjament bħali she's out ovvjament. Pero yes, dak iż-żmien kont naħseb illi konna nagħmlu iktar ġid illi kien ikonna l-ewwel kap tal-partit mara, mhux għax hija mara, simbolizmu, għax hija tajba ħafna, għax hija b'saħħitha, għandha sensla u intelligenti taqra s-sitwazzjoni. Anyway, mhux ħadd jaqbel, ma jiena hekk nemmen, jiena ħdimt viċin tagħha. Mela il-prinċipju l-ewwel il-punt ta' huwa għalik dak iż-żmien Adrian D'Elia must go. Mhux waħdi kien hemm bil. Li waħdek imma inti parti minn kollettiv imma inti individwu wkoll. This is public knowledge, jiġifieri dak iż-żmien. Però ismani, it's water under the bridge, jiġifieri. Sure, but it's also jiġifieri naf li llum ir-relazzjoni tiegħek ma' Adrian hija waħda pjuttost tajba wasaltu għal tal-VGH li kienu nifraħilkom eċetera. Milux fraħtlu u batlu meta rebaħ il-kawża, ġifieri rajtu l-qorti tkellimna ħatlu bideħ, ġifieri milux. Però naħseb xorta irid isir autoanaliżi għax inkella jekk ma ssirx l-autoanaliżi fl-aħħar mill-aħħar jekk ma jkunx hemm xi ħadd bħali li skrutinizzakom u li ma jistaqsix daw il-mistoqsijiet u li din il-konversazzjoni ma ssirx fil-pubbliku, ma il-probabilità hija li l-istess problemi, l-istess żbalji jirrepeti ruhom. Allora għalhekk qed insaqsihom lok dawk iż-żmien, meta tirrefletti dak iż-żmien, kienet aġġiela l-idea li Adrian must go jew kontu persważi li dan per eżempju li bat lura il-messaġġ tal-WhatsApp li Jorgen Fenech kien dnub li ma jinħafirx. Mela, kien hemm deputati illi ir-red line tagħhom kien dawn il-messaġġi. Kien hemm deputati oħrajn li kellhom raġunijiet u konsiderazzjonijiet oħrajn. Ma qox nidħol fihom. Mhux importanti. L-importanti isma' niftit. Inut li noqogħdu nkantaw fuq il-mejjed. It's useless crying over spilt milk. Importanti li meta tuħu deċiżjoni, għawet nitkellem with the benefit of hindsight. But you want to know why the milk was spilt in the first place. Dak isma' niftit. Harper Lee To Kill a Mockingbird jgħidik il-famuża frażi Never judge a person unless you have gone in his boots and walked a mile around in them. U dik hija tagħlima ta' dejjem. Dik għalli niftakara mis-sekondarja u nikkwota f'kull ġuri li jkolli biex tiġġudika persuna tħol fiż-żarbun tiegħu dak il-ħin. U inti tittieħu dik id-deċiżjoni jew dak l-assessment tiegħek kif kien il-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien, kif id-deputati kienu qegħdin jew il-membri tal-partit għax anke deputati biss. Issa, setax saret aħjar, setax saret differenti, ma kwa dettal. Pero kien hemm u naħseb illi b'naqra ritokki naħseb illi l-affarijiet setgħu saru mod differenti. Minn żewġ naħat qed nitkellem, minn kull naħa. Tajjeb, imma naħseb imbagħad daħlet ċertu ammont ta' rasibsa u ma naħsibx li jenet. Però naħseb illi seta' kien hemm soluzzjoni iktar smooth, inqas pjaċevoli, inqas spinuża, inqas acrimonious għal dik is-sitwazzjoni għax bottom line għandu kwalitajiet tajbin immens, intelligentissimu anka l-mod kif jisponi argument, pero naħseb mbagħad daħlet ftit jew forsi għandna ta' pariri ħżiena, ma nafx. Però naħseb mbagħad daħlet ftit ta' tapika ta' supervja illi ma naħsibx illi għamlet il-ġid. Bottom line, going back, l-deċiżjoni ttieħdet f'kuntest, idħol fiż-żarbun ta' kull wieħed dak iż-żmien, saret mbagħad l-elezzjoni, però ħankunu ċari issa. Ma jfissirx illi dak l-analiżi m'għandix issir ukoll
Illum, l-analiżi tissir dejjem għaliex jiena ovvjament kif kont qed ngħid l-appell tiegħi u x-xewqa tiegħi bħala Malti illi l-pajjiż ikollu oppożizzjoni b'saħħitha, we deserve it. Dan il-gvern is getting away with murder. Forsi in more senses than one. U allura hemm bżonn illi uħud mid-deputati mhux kollha ixamru l-kmiem għaliex ejja ngħidu ċar. Huwa importanti ħafna li tieħu ritratt mal-patrun u ritratt mal-planċier u ritratt ma' tan-nar u ritratt fl-attivitajiet soċjali, ma tistax ma tagħmilhomx fil-politika, fis-sistema politiku tagħna, ma tistax ma tagħmilhomx. Però mhux lilhom biss. Jekk huma ħibqgħu biss, allura ħajkollok mhux se jkollok rilevanza. Klassi politika vakwa. Mhux hekk. Allura, ma dik ħażewweġ però l-intervent, l-artikoli, il-proposti, l-inizjattivi, l-aġġornamenti, l-mistoqsijiet parlamentari, tkun storja oħra. U n-nazzjonalisti li jkellmuni, sa tal-għodu stess, għadhom jibatuli ħafna messaġġi, għajmaċ biex ikun hemm iktar saħħa fl-argumentazzjoni, iktar kritika. Inti jett li kien hemm min qallek li jiena kont l-aġent tal-kajos. Ma ddejjaqnix ta' assolutament, għax jiena dak li għamiltu u għedtu, jien nista' ngħidlek jiġifieri, kien hemm min daħaq bija minn ġewwa tmexxija tal-partit fuq l-allegazzjoni tiegħi ta' Karmela Obela u l-HSBC. Il-hold up, pereżempju, a case in point. Tajjeb, imma skużani, illi xar qabel jiena inkun qed nagħmel dak il-kontraeżami wieħed mill-ikbar kriminali tal-pajjiż qatt kellu. U xar wara jien ma niġix xi ħadd jgħid li jiena fis-sodda mal-kriminali u ma tiddefendinix, ħanejlek minn jiena nkejjel b'xi brieq. Jiena darba kien hemm Joseph Muscat. Ma qedni ċaħat li inti fis-sodda mal-kriminali. U għallu il-Labor huwa fis-sodda mal-kriminali. Jiena darba mhux xi argumentazzjoni li vera toġobni għax jiena darba biex għax ma tarawx tagħkom. Nkejjel b'xi bri, jiġifieri. Darba kien hemm kampanja ta' Joseph Muscat. Inti kont samt qabel ma Mark Antony mar fuq dak il-programm. Issa ngħidlek minnu Inti kont samt ma Mark Antony l-evidenza li kellek biex tajdhom ċertu sqarrijiet? Of course not. Of course not. Skulli le, mela jiena għandi sorsi permetti li ftit. So Mark Antony should take you on faith. Isma' nifti. Mela. Yes or no? Iva. Meta inti għandek mhux Jason sa ta' kien jismu Fazolu. Jiġifieri, meta inti għandek deputat li għandu track record li ju jiġġielet kontra ċertu affarijiet u favur ċertu affarijiet, partikolarment wara l-2017, the last thing naħseb li tgħaddilek minn moħħok li dan huwa konfofa mal-kriminali. Sawa? Issa għandek kun taf u ma jtispeċinix. Meta Mark Antony sammut kien ħareġ għal kandidatura l-ewwel darba ħafna snin ilu kien kandidat għall-elezzjoni ġenerali, kien talab li nagħmillu endorsement u kien ġi Simon Busuttil kap tal-partit. U konna fi ġnien Raymond Caruana l-Gudja. U għamiltlu a glowing endorsement minn qalbi. Li niftakar Simon Busuttil wara ġibitni fil-ġemp. Għalli skantajtni, għalli Madonna xem endorsement għamiltlu, għalli koj fjokki. Iġifiri, mux għax kien ħajkun jina minix wieħed minn dawk għax ħajkun kandidat fuq id-distretti għaj allura inti għadu, minix dak it-tip, assolutament. Karmif Subbonnici, kandidat fuq id-distretti. Id-defendejtu meta Joseph Muscat gideb fuqu, ktibt artiklu fit-Times, backpage. Mela, min jeddi? Pero, nerġa' ngħidlek li jekk tista' terġa' terla waħda l-artiklu ta' wara dan id-dibattitu li jirreferi għalih Jason fejn qed jgħid Mark Antony sammut ma qabel salih ma Karmelo Obela. Ma jiena li niftakar. Jiena li niftakar biss minn dik it-taħdida. Niftakar li Mark Antony jgħidlu kif qal għalilu di Jason Azzopardi fis-sodda mal-kriminali. Mark Antony mal-ewwel ir-ribatta għallu naħseb jiena aħjar ma nitfawx, ġifieri l-inferenza hija mhux aħna ma intom, aħjar ma nitfawx id-dnub tal-Partit Laburista fuqna għax sa fejna fien huwa Chief of Staff tal-Prim Ministru tal-ex-Prim Ministru tiegħek li raqqat Kordin li jiena ħosti kienet tweġiba pjuttost skjetta, tweġiba pjuttost ċara li forsi jekk ma kienx qed jgħid le mhux vera Jason huwa l-inferenza hija le. Anzi inti. Tista' ma taqbilx miegħi
għandek kull dritt jew persuna tista' ma taqbilx miegħi, inkont inkun iktar forceful biex niddefendi il-kollega tiegħi kieku. Ma kontx inħallija to be inferred, però kont ngħid ċaru tont vera ma tafx tistħi qed takkuża l-Jason Azzopardi fis-sodda mal-kriminali meta dan il-bniedem għamel hekk u hekk. Però bidet as it may, it's past, good luck to him, absolutely, and no hard feelings. Jekk hemm no hard feelings. Xi ħaġa li jista' jgħin din id-diskursata li tkolli jiena u Jason. In relation to kwotazzjoni ta' xi ħaġa li qar Mark Anthony. Either way, ġifieri jekk hux Julian Qed issegwi taħdida? Alright, jekk insibu xi ħaġa insomma li tista' tgħinna. Ismani ftit, Mark Anthony Sammut issa huwa deputat tal-partit, nixtieqlu l-ġid, għandu ħafna fejn jimraħ, għandu ħafna responsabilità anke fir-Raba Distrett elettorali. Raba Distrett bħal komplement tas-Sawt il-Partit Nazzjonalista jrid jaħdem ħafna, hemm qalqa fertili għax il-Labour Party qed jitlef ħafna appoġġ, ħafna support ta' nies li kienu tradizzjonalment jivvotaw il-Partit Laburista u jalla għax ġenwinament irrid il-ġid il-pajjiżi, il-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ għaliex jixraq inna aħjar. Ħanuża dil-frażi li juża l-Partit Nazzjonalista minn għalija, verament jixraq inna aħjar, biet fl-ambjent, biet fl-ekonomija, biet fl-intern, biet fil-politika in ġenerali, ejja nagħtu pajjiż illi fejn ikun hemm l-ewwel semmejta inti, il-mental, the moral high ground. Il-politiċi tu jkunu on the moral high ground. It's going to be very hard. Imma mhux impossibbli. Kap tal-partit li intet qed jassigura il-proklama. Isma' niftit. Ma jistgħux ngħixu fil-fantasija. Isma' rriċ, ismani, this is not about Jason. Jason issa m'għadux fil-politika huwa passat. Però l-ewwel għad li jista' jagħti il-każ. Ismani, jiena ara, ħankunu ċari. Jason Azzopardi jerġa' jkun kandidat għal xi elezzjoni ġenerali niżżilha domnu. Le, assolutament impossibbli. Impossibbli żgur. Kandidat, jiena l-politika tajt tal-parti tiegħi, issa time to move on, ħadd ieħor issa għandu dak ir-rwol. Ma nistax le inkun kandidat għall elezzjoni ġenerali. Dak għall-passat, dak għall-parti tiegħi għamilta. Forsi nagħti kontribut bandoħrek ikun mitlub bil-qalb kollha fejn mill-ftit li nafu milli li nista'. Forsi m'għandhomx bżonn tant xi sputta li għax forsi hemm ħadd ieħor li huwa aktar bżonn jus, good luck. Però naħseb li dal-pajjiż għandu bżonn il-kulħadd u l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn il-kulħadd. Mhux insa lili. Hemm deputati oħrajn li jistgħu jagħtu kontribut. Niftakar pereżempju bħalissa f'Mario Gallia, f'Clyde Pooley, f'David Take, Kristi De Bono, Claudio Grech, nisper mhux tinsal xi ħadd. Daw kollha deputati. Kristi De Bono wkoll ġifieri Kristi De Bono dak li għamlet Kristi De Bono. Ismani, qed insemmi. Again, I feel like it's two weights, two measures għax il-partit tiegħek. Għaliex? Kristi De Bono. Kristi De Bono xagħat jekk tista' tella li naqra eżatt il-memorja. Kienet xi ħadd illi di kienet tajt li tmur għax-xogħol, ma tmurx għax-xogħol mal-gvern u frodatna jidirli 90,000 euro. Kemm kienu? Hekk huwa. No. Għatma nafa, li għatma smajta li id-defrodat. Għatma smajta. No. Id-defrodata fis-sens li di suppost marret għax-xogħol. U fi 3 snin tmur għax-xogħol forsi marret 5 darbiet, iċ-ċek sar fitu xorta, il-paga ħalla stella xorta. U taf sekonda zaħx niftakar sew. Ħanajlek, Kristi De Bono, De Bono, the Authorities Manager of Information Analysis, earns up to 34,000 a year, but she only completed 8 hours of the 8 hours of the 1,000. Imma di kamix differenti. Kamu, mela, zom. Kif ini differenti? Miex differenti, xej minn Paul Patch. Zero. U le, ejja, fej sejjer brasek. Le, inti għatħalla serħat mal-bas u għet il-ħos li lama politiku, nuċċali politiku tijak, mux għet jippermetti l-ektara, dak li huwa tajjeb, dak li huwa għazib. Il-deputati, ismani, il-deputati taż-żewġ naħat huma eżentati. Hemm deputati miż-żewġ naħat illi meta jkunu din jagħmlu xogħol parlamentari huma eżentati milli jmorru għax-xogħol. Full time tagħha ta'. Dan il-full time tagħha. Hemm ħafna taf x'kienet it-tweġiba tagħha. Taf x'kienet it-tweġiba tagħha. Meta għaltu ma x'tefgħu li d-desk dej il-Portinara. Ma nafx bija onestament. Dik kienet it-tweġiba. Onestament qed ngħidlek ma nafx. U ħanajlek jiena kelli l-Bernard Grech hawnhekk. U l-Bernard Grech għamiltilu l-istess id-doba. U vera sorpriż li tissemmi l-Kersi De Bono, onestament. Insemmi meta semmejtilu.
Bernard Grech ukoll ammetta li Kirsty Bono ma kellix tagħmilha din il-ħaġa u mbagħad tagħmel din insomma din l-analoġija vera ħażina ta' drug addict, ta' misnantuha ċans ieħor għax da kulħadd jagħmel żball, eċetera, eċetera. Fil-fema tiegħi 3 snin ma tidħolx għax-xogħol u t-taxpayer ħallaslek il-paga. Però isma' ftit, attenti mela. Jekk ħansemmu wieħed, irrid isir analiżi tas-sistema kollha parlamentari għax sal-lum hemm deputati miż-żewġ naħat illi għax jagħmlu xogħol parlamentari iż-żewġ naħat il-full-time job tagħhom huma eżentati milli jmorru. Ma this wasn't the case. Issa I'm 110% sure. Jekk tista' tikkorrabora dal Isma' niftik, meta għadlek għandna bżonn it-talenti ta' kulħadd. Hemm min għandu 10% xjagħti, min għandu 50%. Pero nemmen illi kulħadd u pereżempju Kristi waħda minn dawk illi kienet assidwa ħafna fil-house visits pereżempju, in-nies il-Pols tafu sew. Issa tgħidli ma tistax tikkontribwixxi. L-paga ma tmurx għax-xogħol, ma tmurx house visits. Isma' ftit. Noqogħdu attenti għax jekk naridu politiċi viċin in-nies mod, imbagħad mela ejja naqblu hemm bżonn nagħmlu ejja riforma. Riforma false dichotomy. Isma' ejja nagħmlu riforma. Ġifieri biex mura house visits irrid ngħidu ma tmurx għax-xogħol. Isma' ftit. Ejja naqblu li għandna bżonn full-time parliamentarians. Ija, man, ija. Tajjeb, ejja naqblu. Ma jiex ħaġa differenti. Ejja naqle, mux differenti. Ejja naqblu. L-parlamentari jingħataw remunerazzjoni u sa nista' nitkellem fuqha biex ħadd ma jkun se nitkellem għalija għax m'għadniex fil-parlament. Però hija ridikola li parlamentari jirċievi 950 euro fix-xahar. Partikolarment jien pereżempju l-politika jien kont intija mal-14 sija 15 sija kuljum. Jien issagrifikajt il-professjoni. U by the way, minix l-għu wieħed, hemm diversi. Ara taħseb li ma naqbilx. Għal 950 euro. Ara taħseb li ma naqbilx. Ġifieri jiena għalija. Ovvjament. Għażla tiegħi ovvjament. Jekk inti qed tagħti servizz il-pubbliku ma mhux tagħti fis-sens. Hawnhekk vera tinħaltu ħas mal-baż. Mela, jiena qed ngħidlek li mhuwiex korrett li bniedem għax għandu ċertu konnessjonijiet politiċi jista' ma jitfaċċax għax-xogħol u jitħallas xorta u jdaħħal id-dar madwar 100,000 euro fuq meta ta' 3 snin u tidħol għax-xogħol xi 4 darbit fi 3 snin. Ġifieri din kienet ma nafx kif ma tafix. Onestament tad-dettall, no, ma rridx. It-tieni ħaġa, u bagħad qed nitkellmu fuq isma' jista' jkun they don't trust me, mela nistgħu għandek xi paragrafi li nista' forsi ninterpella biex inlaħħam naqra dil-bicċa xogħol. Nationalist MP Kirsty Bono gets 32,000 a year for a government job at the Malta Gaming Authority, but has admitted to rarely going into work and has justified it by saying they don't give me any work to do. They don't trust me there because I am a member of the opposition. So she's not excused, she should be there, but she is not. And she has a million excuses why she's not. So they don't give me any work to do. I don't even have an office. My desk is in a corridor next to the mate, Dale Portunara, miskina, sob. She told Times of Malta when confronted about her poor attendance, at no point did she go, isma bro, ikkalma ftit daw il-mistoqsijiet. Imma jiena mhux suppost qiegħda xogħol, jiena għandi jiena eżentata xina membru tal-Parlament, eċetera, eċetera. Ma għalit ċek, għalit jien suppost qegħdem imma peress li ma jtun ix-xogħol ġest iddeċidejt li ħandaħħal iċ-ċek. Mela. Hemmhekk hemm frażi illi ma kinux ituni x-xogħol. M'għandix għalfejn iddubbi tagħmel dik il-kelma. Jekk meta jkollok persuna li qed tkun vittimizzata b'dan il-mod, sempliċement għax hija membru tal-oppożizzjoni. Ġifieri vittma. U ejja bro. Issa qiegħed tajt. Immaġna dik il-ħaġa għala xi ħadd anytime anywhere to do. Immaġna dik il-ħaġa għala xi ħadd laburist. Kont tagħmel l-istess argument li qed nagħmel jiena. Jekk qed jiġi diskriminat politikament. Mhux qed jiġi diskriminat, bro. Inti taħseb li fl-MGA ma kieku riedet tgħidlhom isma' tuni xi ħaġa x'nagħmel. Kienu ħajdu le tam. John, kieku daret l-uffiċċju u saqsit. John, I'm not privy, onestament. Biss però isma' niftit. I find this the core problem of this tribalistic mentality, Jason. Core problem ejja neliminawha billi ndaħlu u naqblu kif kellu jisir. Ija ma nipretendi li xi ħadd oġġettiv intelligenti bħalek, intelligenti bħalek li bħalissa jentħoss mhux tkun oġġettiv. Jgħid isma' alla di wara 3 snin għax xeblu la Times kelmet iċċek xorta baqgħet tieħdu. Ġifieri fit 3 snin di ma ċemplitx xi ħadd u tajlu isma' jara dawn mhux qed tituni xogħol ta'. Mhux qed nidħol xogħol, isma' fit 3 snin kull ma dħalt xogħol 4 ijiem. Ara, jien nista' ngħid. You are right now contributing to a shitty culture. Mela,
Grazzi ħafna tal-kompliment. Jina, nista' ngħidlek li fil-interactions fil-partit anke fil-grupp parlamentari kienet tkun verament assidwa u titkellem u tirriċerka u meta jkollha bżonn tibgħu presentation tagħmilha. Jiġifieri però issa hija fuq daw it-3 snin. Jiena però hemmhekk hemm qed tajt illi ma kienux jitu għax-xogħol. U naf ħadd ieħor ukoll li għadha minn sitwazzjoni simili. Issa ħażin tajjeb se tagħmel aħjar minix fil-pożizzjoni. Però l-argument tiegħi għax aħna hawnhekk għamilna extrapolation huwa li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn l-input ta' kulħadd u għandu bżonn jidher illi pereżempju f'distretti illi fejn il-Partit Nazzjonalista mhux rappreżentat biżejjed fil-Parlament għaliex ovvjament issa hemm wieħed biss fid-distrett bħal pereżempju t-tielet distrett mill-memorja t-tielet distrett jew u r-raba' distrett u t-tieni distrett għandhom bżonn ikunu ovvjament in-nies iħossu li d-deputat huwa aktar viċin tagħhom. U allura nies ħansib eżempju. Mario Gallia Zejtun għandu following trement, nies verament leali leh. Kif tista' tgħaddi mingħajr il-kontribut jew mingħajr il-personalità tiegħu mingħajr il-kuntatti tiegħu. Però Mario Gallia bata, Mario Gallia għadda minn ċertu diffikultà. Mario Gallia ġi kritikat għax tkellem favur li nitkellmu favur kontra s-suwiċidji ta'. Mario Gallia għamel diskors il-Parlament u ġi chastised mitmexxija tal-partit għax tkellem fuq l-esperjenza tiegħu viċin suwiċidju u bata ħafna Mario x'fetaħ qalbu magħna. Mela allura li għandna bżonn dal-pajjiż biċċajna nitkellmu fuq l-oppożizzjoni minflok nitkellmu fuq il-ħmiġ u l-korruzzjoni tal-gvern illi tilef kull sens ta' tajjeb. Mux għalli ketnajt, le, mux għalli ketnajt. No, le, mux għalli ketnajt. Jiena bħala ċittadin, bħala parti mill-elettorat, jiena nepretendi korrettezza politika across the fucking board. Jekk inti taħdem mal-MGA u jiena tinħallas lek il-paga, jiena pretendi li tidħol għax-xogħol. Jekk mhux qed tagħtuk ix-xogħol, kieku xaxa jinnaf toħroġ pubblikament tgħidil isma' mhux bħalek ikun m'għandix pjattaforma ta' li mhux waħda minn dawn li inti tiddefendi ta' li qiegħda f'xerok ħadd ma jafa dik Kristi Debono, dik Kristi Mara. Kristi. Se tmur fuq il-net, se titkellem għan-nazzjon, se toħroġ tqarrija fuq il-Facebook, se tagħmel 100,000 ħaġa, ma minflok taf x'għamlet? 3 snin, tiġbor il-paga. Mbagħad kif fuq Times u kellha tgħidilhom ejja bilħaq għax jiena impjegat hemm bilħaq. Hija riflessjoni. Issa, da li qed ngħid jiena b'xi mod jikkompromettini milli nitkellem fuq l-affarijiet inti taf tajjeb daqsi ġejsin fejn hemm bżonn l-affarijiet jiġu diskussi, m'għandix dan it-two ways to measures, pjuttost nħoss li inti qed ikollok dan it-two ways to measures dan il-punt. Ħanajdlek, ma nistax ngħidlek illi jiena naqbel miegħek kompletament, però jekk ngħidlek illi jiena mhux qed inkun qed tkun emozjonali għax inti għandek ħbiberija magħha. Jina għandi kuntatt u kolleġjalità ma' deputati kollha li kollha fil-Parlament. Inti tħoss li jista' jkun forsi mhux qed inkun oġġettiv minħabba l-amicizja tiegħek mhux qed tkun oġġettiv. Ħanajlek, isma' ftit, Sija Jean-Pierre ir-raġel tagħha, Kristi, rapport tajjeb ħafna. Ma' Clyde, ma' Mario, ma' David Take, jiġifieri nitkellmu. Ma nistgħu nagħmlu analiżi fuq dal-punt. Issa isma' niftit, jekk jiena mhux qed inkun oġġettiv biżejjed, jista' jkun, però having said this, that's not the main issue. The main issue hija għaliex jew kif ħanħallu sistema parlamentari kif inhi. Għaliex hemm bżonn riforma. Għaliex narawha bħala ħela ta' flus. Le, mhijiex ħela ta' flus. Fuq dik qed naqblu ġejs. Fuq dik qed naqblu. Jiena rrid, mela, ħala millek ċara daqs il-kristall. Jiena rrid membri parlamentari full-time, anzi, b'assistenti tar-riċerka li jitħallsu sew u jagħmlu xogħol sew. Imma standard, naqblu. Standard. Agreed. Mhux titla' u tagħmel qarja titkellem it-toqba tal-patata. Agreed. Bil-Ministru kollox. Anke l-paga ta' Ministru. Hija ċuċeska. Naqblu. Però fil-bidu ta' din it-taħdita varjata, waħda badna fi l-importanti li għadna isma tribalizmu problema. Issa jena t-najdlek li tribalizmu anka li l-ek saħħar. Le, saħħar le.
Saħħar le, anzi, kemm li distakkat mill-politika, qed nitgħallem aktar kemm in-nies u kif in-nies iħarsu lejn il-politiċi. Kemm li distakkat l-aħħar sena irrealizzajt l-ammont kbir ta' distrust u disillusionment li n-nies għandhom versu l-politika. Ma kontx aware, ngħid il-verità. Se tista' tgħid li kont qed ngħix bubble, nista' tgħid li kont distakkat, qed nagħmel ammissjoni. F'din l-aħħar sena realizzajt u m'hemmx kuluri kemm in-nies verament u kif verament iħarsu lejn il-politiċi. U naħseb iż-żewġ partiti ħajkollhom sorpriża kera. Is-sena d-dieħla, ġifieri jiena xorta nantiċipa li l-Labour Party inaqqas siġġu u jirbħu l-Partit Nazzjonalista, ġifieri nara plawsibbli ħafna. Imma x'il-Labour ikun naqqas, mhux għax il-PN ikun żied. U jiena naħseb li l-Partit Nazzjonalista bħal kull partit serju ieħor irid jgħid jiena rrid nirbaħ għax jiena tajjeb mhux għax ħadd ieħor ħażin, mhux by default, u allura iva hemm elementi tajbin, pero hemm problema ta' komunikabilità, hemm problema ta' preżenza, ta' rilevanza, f'diversi modi, però biex ma nkunx qed ngħid parti mill-istorja jaħti wkoll ix-xandir nazzjonali tara xi ħadd jaħseb illi m'għandux tort u impatt ix-xandir nazzjonali jarawh ma nafx kemm mit-telf ruħ kuljum ammont kbir illi jisimgħu ta' kuljum li kollox mhix isew u ma jisimgħux il-verità li l-oppożizzjoni ħafna drabi tkun qiegħda turi bl-istqarrijiet li toħroġ. Ifieri aħna hawnna hekk ara r-Rai, ara il-BBC, jew l-Sky News, ma il-BBC huwa nazzjonal. Il-Rai huwa nazzjonal. Id-differenza tisma' Ampina u tisma' Ampina. Ir-Rai, pereżempju, il-ewwel ikollu il-kummenti tal-Ministru u mbagħad tax-shadow tiegħu. Il-partit, l-istazzjon nazzjonali tagħna ma jimxiex hekk u inti taħseb li qed tgħix f'ġenna, inti qed tgħix f'soċjetà li kollox biex isew. Imma għandhom ix-xandir ma nsegwiex. Jiena insegwi biss l-menti u l-complaints tan-nies fuq ix-xandir. Niftakar darba meta naħseb l-aħħar darba li segwejt ix-xandir kienu meta arrestaw il-Kiċ Kembri. Fuq il-xandir nazzjonali kienet news item number 7. Emma aħna. Niftakar nodda. Emma aħna. Ta' meta ġej, ta' meta ta' chief of staff tal-Prim Ministru ta' qiegħed Kordin il-lejla. U jgħaddi l-break u wara l-break iġibulek li Kiċ Kembri li qiegħed Kordin. Minn dakinhar ma rajtx iktar. Issa vera jaraw ħafna nies ix-xandir Malti, però il-sondaġġi juru li n-nies illum il-ġurnata l-news għal-maġġor parti tagħhom anka fi brackets, ġifieri anka fi brackets ta' age groups aktar għoljin qed isegwu minn fuq l-internet. Qed iġbu l-news tagħhom minn fuq l-internet. Ħafna, però l-istatistika turik ara x-xandir nazzjonali l-aħbarijiet tiegħu tan-net u tas-Super One li aktar jaraw. Ejja, mhux ta' 8. Le, bla dubju ta' xejn, Però ara jaħsbu illi dak li qed jingħad fin-news ta' 8 mhux għaddej mill-arbil ta' skrutinju li isma' bro jiena ma rajtx illum li arrestaw il-Kiċ Kembri kif ir-raġuni li kellna l-iktar voter turnout baxxa mis-66 kienet anka għax in-nies xebaw in-nies jippruvaw jgħadduhom mingħajr il-labra. Jista' jkun pereżempju sa jiena m'iniex espert tal-marketing u jiena l-aħħar persuna li nagħti pariri fuq il-medja u fuq ix-xandir. Però ejja nammettu li ż-żewġ partiti għandhom problema kbira finanzjarja minħabba il-financial drain li joħloq l-istazzjon tat-televiżjoni tagħhom, il-One u n-Net. Erġajda? Parti kbira mir-raġuni tal-qada finanzjarja ħażina. Jingħidlek naħseb 90% tal-raġuni. Issa, fil-femma tiegħi inti qed tgħid ġustament u inti l-medja tafa taqra tgħixha tajjeb l-importanza tas-social media, tal-internet li inti tieħu l-aħbarijiet mill-internet u mhux mill-istazzjon tradizzjonali. U għadha mill-affarijiet li l-Partit Nazzjonalista jista' jikkonsidra bold radikali, ovvjament. Illi il-flus li jifranka blelu tal-istazzjon tiegħu tan-net, per eżempju, jinvestihom ġifieri l-istess ammont li jkun
b'saħħtu, insomma, mhux l-istess ammont b'saħħtu. F'social media b'saħħitha ħafna. Għax il-verità minn. Għax jiena nafhom dawn l-affarijiet sewwa. Jiena Il-verità hi li għandu bżonn fil-verità ku jkollu content creators tajbin, nies li jaħsbu li huma kreattivi. Għandu bżonn ferm inqas. Għax inti il-kreattività fuq l-internet minnu kapaċi jħawil. Mhux hekk. Sewwa. Issa. Imma qegħdin naqblu li tifranka. Tifranka, però nasa qed inħoss li qed nifħu Pandora's box fuq il-finanzi tal-partiti li mhux ovvja. Isma' nifġi, John, jekk irridu inti qed tgħid, forsi qegħdin noħolmu jiena u inti, jekk irridu politika tagħna tagħmel pass il quddiem, ejja nammettu li żewġ partiti għandhom żewġ mażriet kbar, jisimhom dejn. Il-Labour Party ma jħossix daqs il-Parti Nazzjonalista għax il-Labour Party qiegħed fil-gvern u jirċievi ħafna flus donazzjonijiet ta' nies li jkunu qegħdin jieħdu jew il-kuntratti tal-gvern jew inkella jkunu qegħdin viċin il-gvern, eċetera. Però żewġ partiti realistikament u oġġettivament għandhom żewġ mażriet. Il-Partit Nazzjonalista mhux ukoll kien igawdi minna din. Il-Partit Nazzjonalista fl-ħqwejja ilu 10 snin fl-oppożizzjoni u l-Partit Nazzjonalista ismani, meta l-Partit Nazzjonalista kif il-gvern l-aħħar u l-prova hija meta kien hemm Kap Lawrence Gonzi lejn l-aħħar perjodu meta kien hemm gvern nazzjonalista allura. Il-prova li l-Partit Nazzjonalista ma ħasibx għalih fil-gvern kien illi meta spiċċa mill-gvern il-Partit Nazzjonalista kellu ammont kbir ta' dejn. Tajjeb, jiġifieri jekk hemm xi ħadd li jista' jikkonferma li dik hija l-prova il-Partit Nazzjonalista ma kienx korrott u ma tħammitx u ma kienx ħajamel patti kif għamel ma pereżempju Jurgen Fenek dik l-istorja li kienet ħarġet tal-kumpanija u l-emails ta' Gino Kawki li kulħadd nesa li kien ħariġa minn għalija Jacob Ward fit-Times xi 3 snin ilu. Tajjeb, il-Partit Nazzjonalista ma nafx fact checker, ma nafx hekk hux qed noħlom imma niftakar xi storja ta' 3 snin ilu, 4 snin ilu, korreġini. Jew inqas minn 3 snin ilu. X'inhi? Fi 21 sentejn ilu, tista' tellaħħa please? Tafx il-problema ġejs, fi-sens jiena naqbel miegħek. Partit Nazzjonalista dawk il-ħniżrijiet qatt m'għamilhom. Perinet ngħid hawnhekk. Dawk il-miljuni li kellu bżonn il-Partit Nazzjonalista biex imexxih ix-xandir tiegħu, biex imexxi l-operat tal-partit biex jagħmel il-kampanji minn fejn qed iġibhom. Kienet jaħdem bit-telf, ħabib tiegħi. Ma kienx qed jaħdem unika, kien verament qed jaħdem bit-telf. Ara, September 2021. Tajjeb, tanna forma ta' finanzjament illegali tal-Partit Laburista. Ejja nammettuha. Problema. You know what the problem is? We are having a conversation here about numbers that maybe you, but I don't, have any access to. Jiġifieri. Iva, grazzi, m'għandekx aċċess. Mhux ovvja li m'għandix. Taf għalfejn m'għandekx aċċess? Qasli kieku tmur fit-tex, għalhekk għalfejn. Għax il-media link bħal one whatever the fuck it's called. Għandhom din il-problema li daw ilhom ma jdaħlu l-kontijiet mal-NBR. Xi 10 snin. Il-Partit Laburista l-aħħar persuna li daħħal kont mal-NBR kien Alfred Sant. Wara l-Alfred Sant ma daħlux kont ieħor. Ħażin. Huwa ħażin. Eżatt, jiena x'qed ngħidlek. Jiena qed ngħidlek illi hemm kultura ta' impunità taż-żewġ partiti. Naqblu. Sewwa, mela xieġifiri jien mara anzjana per eżempju ma ħallas il-kont tal-arms u jaqtaw li d-dawl. Imma l-Partit Nazzjonalista li għandu fact checker għajdlu kemm. Miljuni. Iż-żewġ partiti għandhom id-dejn ta' miljuni. Il-problema hija li hemm punti fl-istrata tal-qiegħ tas-sisien ta' din il-konverzazzjoni fejn il-partiti bejnietom jaqblu. Isma' fuq il-vat naqblu li aħna m'hemmx għalfejn ħalsu. Fuq is-CIR naqblu aħna li m'hemmx għalfejn ħalsu. Isma' fuq l-arms naqblu kollu li imma mbagħad fuq l-affarijiet anċillari hemm disgwid. Però il-problema hija fundamentali. Subject to correction, il-Partit Nazzjonalista sa fejna fiena għandu repayment program mal-Dipartiment ta' sa fejna fiena edha pubblika wkoll. Anka l-Partit Laburista għandu da. Da jagħmluh darba kull darba li tidħol fl-news, kull darba li John jagħmel xi kaxxaturi isu baħna jaħseb li minna li ħajsolvi xi ħaġa, waħda ssir biċċa mill-news
U imorru ħanamlu repayment scheme tinkwitaw x'ħanibdew nħallsu bil-mod repayment scheme he was for u wara 6 xhur nerġa' nfakros ma kif qajtu fuqha. Għax ma stanniex iħallsu u d-dejn kompla jikber mal-vot, mal-arms, mas-CIR. Imma ħanamlu repayment scheme ta' ma mhux ġamil ta' repayment scheme bro. Yep. Mela, nerġgħu niġu għall-istess diskors. Vera relax fuq għadin. Li għandna bżonn riforma mill-qiegħ ta' finanzjament tal-partiti. Mhux hekk. Fundamentally true. Fundamentally true. Isma' mela. Hemmhekk. Naqblu. Ximis. Mela ismani, kemm għadda ħin ħanuħu naqra. Il-ħanina kemm. Kemm ilna ngħidu. Li twal konversazzjoni li għad kelli. 4.5, I'm easy to talk to and I'm very, I don't know. Għad ma kelli ti konversazzjoni. Welcoming with my smile and my boyish charm. So, fuck, alright, isma bro, mela, għax għasfadilna l-patruni jistaqsu. Mela, ħanamel, nalaq, imma, meta t-najt nalaq, fis-sens liberu ħafna tat-terminu sawa. Il-ġejjini fis-saga tal-kriminalità li assoċjata mal-politika, jiġifieri naf li issa ħatala delwaqt l-inkjesta maġisterjali. Insomma, ħalli lek carte blanche, ibda tkellem u mbagħad jinot insaqsi. Sa fejn, mela, sa fejn naf u sa fejn nista' nitkellem. Fix-xhur illi ġejjin u dina oħra pereżempju, min kien jgħid li jiena meta kont ngħid qabel Marzu li ġejja maltempata kbira u kien jitħaq bija, meta f'Marzu ħarġet l-istorja tal-grupp ta' ġurnalisti li ħarġu dik l-istorja kbira ħafna f'Marzu li għadda, inkluż il-pagamenti ta' Joseph Muscat mill-kumpanija tal-Asafar. L-aġent tal-Chaos kien jismu Jason Azzopardi. Għax bitek di tal-aġent tal-Chaos, ħatamel t-shirt. Ħafna. Ħanilek għalix. Idħol fact checker jekk joġbok Jason Azzopardi, Dragonara Casino 2019. Għandek issib artiklu tal-Malta Today, jiena nitkellem fil-Parlament, nikkritika l-concession oxxena ta' Chris Cardona fil-Parlament. Di. Ma, Jason Azzopardi hits out the Dragonara lease extension opposition did not object to. Mela, li ġara kien dan. Jason Azzopardi, l-aġent tal-Chaos, f'4:09 ta' warlof sinar, spiċċaw il-PQs, għam Chris Cardona, u beda jaqra, jisu ħajaqalu l-pipi, gas mal-pjanċa, mozzjoni, u jina sabi dort, ta' xe, nibda tismaw bħali, concession 64 sena, Dragonara, di ma diskutejniex fil-grupp parlamentari. U danna, kien literalment taraw il-filmat, gas mal-pjanċa, forsi dam jaqra 60 sekonda. U effettivament ir-riżoluzzjoni kienet li l-gvern minflok joħroġ tender kif dejjem għamel għal Dragonara Casino. Kien qiegħed jirriżolvi illi jagħti concession ta' 64 sena mingħajr sejħa pubblika lil Dragonara Casino. U jiena għattilhom għax jiena l-aġent li ma noqgħodx kwiet u ma noqgħodx ma nħalli ħadd jagħmel li bżiq fuq imnieħri u għalhekk jinskomdu għal ċertu nies, għattilhom ġidi bħal di ma ddiskutejniex fi grupp parlamentari aħna. Insir naf li ma ġiġ diskussa lanqas fil-grupp parlamentari Laburista. U laqqas kienet telet kabinet. U nafu kol illi wara dik ir-riżoluzzjoni li Chris Cardona ara u l-oppożizzjoni ma oġġezzjonax għalija, għax dak il-speaker jgħid minnu favur, għaj, minnu kontra. No, ħadd ma qal, xej, ħadd, għaddit. Imma għax kwiet. Alex komdu iva.
nammetti ħtija. U l-għada tkellimt fl-aġġornament. U sal-lum jien għadni l-uniku deputat li tkellimt fil-parlament u barra l-parlament kontra din l-oxxinita. Sħabek mixtrija? Li mux kwistjoni ta' mixtrija. Kwistjoni ma jkollokx il-bajt. Sajjeb, il-bajt biex inti titkellem kontra sinjuruni kbar, biex inti turi li ma tinxtarax minkejja t-teddit li rċevejt wara dak l-aġġornament. Għaxi wara dak l-aġġornament li għamilt u kritikajt din l-oxxata, din l-oxxenita. Ta' 64 sena. Irċevejt it-teddit. U għatlu fej jidaħlu t-teddit minn bat l-messagġi. Għad nitkellmu fuq nies kbar ħafna, sinjuri kbar b'saħħithom. Mux għed nitkellmu fuq any Tom, Dick and Harry. U kien hemm tal-aġent tal-kajos li ma kienx klest jew tal-kompromessi. Xibat insir naf li kien hemm ftehim biex l-oppożizzjoni ma toġġezzjonax. Mela huma biex xejn sħabek. Mejtent sħabi xej sħabi. Sħabi qasbis kienu jafu. Kien hemm xi ħadd imma fil-partit li kien jaf li Chris Cardona kien ħajtellaħ ħadik fl-4 Grupp parlamentari ma kienx jaf. Umbat! Imma. Issa, istenna, għallulek għajdillom minn kien l-aġent tal-kaos. Ma se jismaw kadin. Issa jien ikkritikaj. Imma inti għat, U dakinhar permettili, u ftakar sedaj, dakinhar kont l-uniku wieħed. Iż-żmien ta' niraġun. Għax f'Marzu ta' tis-sena toħroġ storja li minn wara kombinazzjoni dak il-ftehim Joseph Muscat mill-kumpanija falluta tal-Asafar li timpjega żewġ minn nies kemm kienet. Ara, f'Marzu li għadda ħarġet l-istorja. Ejjeb, ara fejna. Ara fejna. Dak li nafu bihom ta' kombinazzjoni mill-istess persuna wara dak wara eżatt kif spiċċa mill-istess persuna. U allura għaltru li nkun skomdu. U żgur li nkun skomdu għal ċertu nies. Ħabib tiegħi, għalhekk inkun skomdu. Spiċċa x'ġarax. Is-nies mhux jaqraw dak li jaqraw. Mela allura jien qed jaqraw in-nies imma. Mela dan Mejju ta' dis-sena. Mejju ta' dis-sena. F'Marzu ħarġet l-istorja Ramtu Muluri, whistleblower, nafuha. Jien kont qed ngħid f'Jannar u frar, ġejja storja kbira u kien ngħidu bija jgħadduni biżminha. Meta ġrat Marzu, kellek raġun. Kellu raġun l-aġent tal-kaos. Ġejja waħda fuq Joseph Muscat. Kellu raġun ġej senissa. Issa nurik messaġġi. Jiwet minn dawk li kont najre kun insolentak dot. Illum nammetti xi tlifna. Illum nammetti li kellek raġun. Issa jiena m'għandix fil-politika raġun m'għandi bżonnu. Imma jiena ħrix mill-politika brasi mollija l fuq. Kif qed tirreaġixxi għandek bżonn. Brasi mollija l fuq. Brasi mollija l fuq. Mhux kulħadd jista' jgħidha, però jiena ħriġt brasi mollija l fuq. Mela, l-iżvilupp li jmiss ħajkunu. Skużani. Mela, 5 snin ilu Repubblika fetħet b'suċċess. Le, zom, tal-isptarijiet. Għax irid tistaqsik xi ħaġa. Għax inti għad. Kien hemm ftehim biex id-deputati nazzjonalisti ma id-deputati nazzjonalisti ma kienux jafu li fl-4 Chris Cardona kien ħajqum bħala ministru. Ma inti għattajt li kien hemm xi raj nefast li Pero kien hemm persuna fil-Partit Nazzjonalista li kien jaf li Chris Cardona fl-4 kien ħajqum u jiena dawk l-affarijiet ma noqgħodx għalihom u għalhekk tkellim. Kien jaf li kien ħajqum u x'għamel. Ara riżoluzzjoni u dak l-istess li tieħed vot. Mela kien hemm xi ħadd fil-Partit Nazzjonalista li kien jaf li Chris Cardona ħajqum u jagħmel. Fl-4 dak il-persuna tal-Partit Nazzjonalista li kien jaf. Ħaxi azzjoni għalilkom isma' jammur nħdu kafè għand il-kikra. Le. No. Le, allura billi kien jaf tħoss li kellu jopponi. Kien jaf, jiġifieri. Kellu jaġġornakom. Kella tiġi diskussa fi grupp parlamentari, number 1. Tajjeb, jiġifieri ħankun iktar ċar. Ix-Shadow Minister ta' Chris Cardona laqqas kienet informata, qas kienet ġiet ħadd ma qalilha biex jiġifieri id-diskors ikun ċar. Ma kien hemm xi ħadd ieħor kien jaf li Chris Cardona fl-4 ħajqum u jmexxi dik ir-riżoluzzjoni. Għax qatt ma tiġi tafx interessanti. Ma x'kien l-inċentiv ta' dal-persuna li ma jgħid xejn. Issa dwar l-inċentiv issa ngħidlek li Mark Milleri ħansemmi lilu. Milux ippubblika ċertu ċets bej Rosjen Kutajjar u Jurgen Fenek x'qal Mark Milleri jiena. U jider li bej Rosjen Kutajjar u Jurgen Fenek fuq din il-pastazata tkażaw, issa ċivolita, tkażaw illi bdin frankalhom mal-40 miljun jew 30 miljun taxxa. Mhux qed titkellmu ċriħ ħbib tiegħi.
mhux qed nitkellmu ftit. Araw iċ-ċets ta' min jifhem fil-business, jien ma nifhimx fil-business, jien ignorant għalhekk qatt m'għamil business. Però iċ-ċets ta' bej u Rozjenko Tajjar ħadd tkun taf. Tilmenta ma' Joseph Muscat fuq din il-biċċa xogħol. Jurgen Fenek jgħidilha skont dejjem Mark Camilleri ċets pubblikati da dik mhux qed tikkwota jew. Imma jiena fuq dak li pubblika, jiena f'affarijiet oħrajn ma nistax nitkellem wara li għaddi l-ġuri ma nitkellem aħjar. Inkluż fuq ċertu effett li saqsejtni diġà, imma għalissa rid noqgħod kwiet u niżmaġġu fija. Meta mbagħad jgħaddi l-ġuri ta' min għandu jgħaddi mbagħad nitkellem aħjar. Però li x'jonqos. Bażikament għandek jien ma nafx il-futur ovvjament, imma wara 5 snin x'qed nassumi l-inkjesta dwar il-VGH tal-istarijiet ma nafx kemm baqala, però nimmaġina ma baqalix ħafna, nispera ma baqalix 5 snin oħra, ma nimmaġinax. Għandek l-inkjesta li fetħet Repubblika u Simon Busuttil u David Kaza fuq 17 Black u il-Panama Papers li wkoll ilha 5 snin, allura nimmaġina għandi xiex nifhem li mhix tant il-bot il-konklużjoni tagħha. Dawk it-tnejn li naf bihom jiena xi ħaġa oħra sax nitkellem fuq dik le. Jiġifieri ngħidu fix-xhur viċini prossimi li ġejjin ħajkun hemm l-elu ta' numru ta' inkjesti illi jista' jkun jirrakkomandaw passi kriminali kontra ċertu nies fil-pajjiż u barra mill-pajjiż. Issa. U barra mill-pajjiż? Eżatt. Issa, meta ħajġi moment fejn ħajqum il-kaos. Mbagħad ħajkun jafu x'inhu l-kaos. Mbagħad ħajkun hawn kataklizma. Għax mbagħad ħajkollok min ħajkollu verament għażliet importanti x'jagħmel fil-pajjiż, speċjalment fil-Labour Party. Ovvjament. U allura hemmhekk ħajkun hemm mument ta' verità, tinfetaħ Pandora's Box u jkollok imbagħad id-domino effect. Hemmhekk m'għandix dubju li House of Cards tinżel, jindejjemat fil-Parlament u barra illi Labour Party huwa ġgant però b'saqajta t-tafal, kien jitqubija, imma that is what will happen. And it will implode, jiġifieri. Però ovvjament irid ikun hemm ftit taxxur oħra biex jiġu magħrufa ċertu affarijiet. Kemm taħseb fuq kemm il-medda ta' żmien dil-implożjoni qed bassar li sejra jiena mela nkun preżuntus ngħid, però jien naħseb illi f'xi żmien fil-sena li ġejja naħseb għandi nifhem illi jkun hemm ċertu konklużjonijiet compounded mal-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Tinkutak bil-Pandora's Box ta' x'tista' tfisser għall-pajjiż? Jiddispeċini iva, ikolli sleepless nights għax ninkwiet għall-pajjiżi. Eżatt, għalhekk qed ngħidlek. Ġifieri nkwiet għall-pajjiżi, I am genuinely worried fis-sens. Għax Pandora's Box tista' tkun distruttiva ħafna. Tista' tkun distruttiva, yes. Ma tinkwitax li hija inevitabbli. Imma hija inevitabbli. Ġifieri pajjiżna biex jistejqer irid jgħaddi minn proċess. Ta' tisfija bin-nar. Eżattament, yes. Jiġifieri jiddispeċini ngħidha għax jiena rrid il-ġid il-pajjiżi, però sfortunatament wasalna f'punt fejn biex ikun hemm dik it-tisfija li qed issemmi ħajkun hemm ċertu uġeħ taħlas bil-fors. It-tama tiegħi hi li nies ġenwini jibqgħu jaħdmu biex toħroġ il-verità u biex ma tistax ikollok ġustizzja mingħajr il-verità. Il-ġustizzja mingħajr verità mhix ġustizzja. U għandna bżonn il-pajjiż ikun jaf il-verità kollha fuq ħafna affarijiet. Però jien naħseb il-pajjiż ġejja fil-verità kollha. Jien naħseb ma rridx aċċettana. Ma jista' jkun ukoll. Naħseb qed jostora minn moħħ. Jista' jkun qed jgħix gidba. Jista' jkun qed jgħix gidba l-pajjiż, jista' jkun qed jaħseb illi għadha ma jasalx. Jista' jkun, però ħajkun hemm mument fejn it will hit us hard like a ton of bricks, jiġifieri. U ħafna nies ikollhom. Għandek ħafna tama fil-pulizija, fl-AG? Le, fl-AG ma tarax. Għax il-konklużjonijiet huma l-konklużjonijiet. Għax l-AG tista' tagħżel fis-sens. Ngħidu nipotesizzaw flimkien. Tista' tagħmel l-istess bħal għamlet bil-Pilatus. Iva, teknikament legalment għandek raġun tista', però naċċertak li l-moviment li ħajkun il-korrent li jkun hemm will be unstoppable, ġifieri. L-importanti għandi fiduċja, jiena naf ħafna pulizija illi naf li sagrifikaw ħin prezzjuż u jirriskjaw ħajjithom. M'għandix fiduċja f'Anġlu Kafà.
M'għandix fiduċa Victoria Buttigieg. Victoria Buttigieg qatt ma missa saret avukat ġenerali. Kienet avukat brillanti bħala avukat tal-Istat. Għax il-forte tagħha huwa l-amministrattiv u l-kostituzzjonali u ċivil. Inkompetenti għattajt. Fil-kriminal, iva. Kriminal qatt ma fetħet il-kodiċi kriminali, qatt ma kienet rifset awla tal-awla kriminali, anka l-Kamra insal Jason, l-aġent tal-kawas. Il-Kamra tal-Avukati Ma kemm ġvitu di il-nisjati ċajta. Għalix, għalix, għax inti taf il-mitoloġija Greka, inti tafa. Mil-kaos inħoloq, taf xinħoloq, taf. Allura, il-kaos iwassal għall-ordni. Tinsiex. Dejjem, Allura, pero ma jistax ikollok l-ordni minn il-kaos, l-ordni ikollok il-kaos. Dak illi jiġbidlek l-attenzjoni, anke huwa skomdu ħafna. Ħafna kittiba kbar jgħidulek illi is-soċjetà ma tridx tisma' min jgħidilha l-verità u Platun jew Sokrate insejt minn minnhom kien jgħid m'hemmx iktar persuna mibgħut minn dak illi jgħid il-verità. Kemm kienu qalulna fuq il-kaxxi vojta Lili u Simon u David Casa u pizza ma nafx ma kenniex. Tawna raġun għax infetħet inkjesta u ordnat l-arrest taftamin. Jiġifieri bid-drajta oramaj looking back, jiġifieri għandi l-vantaġġ u l-iżvantaġġ. Il-fatt li domt ftit mhux ħażin, għandi l-vantaġġ ngħid illi ċertu affarijiet nara ftit iktar il-bot għax naf ċertu affarijiet illi qegħdin magħrufa lili. Allura, però huwa kwistjoni ta' żmien u nitlob il-bambin illi dawk l-affarijiet ikunu magħrufa għaliex il-verità teħlisna. Meta intqalet dik il-frażi, ovvjament f'kuntest teoloġiku u reliġjuż meta Kristu qala, però tapplika wkoll fil-ħajja psikoloġika. Il-verità teħilsek, importanti il-pajjiż ikun jaf il-verità. Dal-pajjiż mhux se jieħu r-ruħ, mhux se jfieq qabel ma jkun jaf il-verità għax qegħdin ngħixu kitba bħala pajjiż. F'ħafna affarijiet mhux kollox. Alright, mela, Jason, ħanaddu sa l-patruni jistaqsu, però qabel ma għaddu għal-patruni jistaqsu, ħanitwaqqaf bil-producer tiegħi li qed tgħidli nimla l-ħin billi nitkellem verament. Pawza ta' 5 minuti? Issa ġbin, wiċċek tostu. All right. Għax wara 4. Inta ma tafunix. Jina qatt ma nagħmel 4 sigħat bil-qiegħda. Mama inkonċepibbli ġifieri, xi ħaġa li l-inkantezmu ta' John Malija, mur nagħmel pipi, iddumx. Tlaqna. Ma kulħadd jaf. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Malija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. Telliftuni l-konsert ta' Robbie Williams il-lejla. Mela, daw l-affarijiet kollha rridni ngħadu fuq il-podcast. Qiegħed rolling Mark. Aw xali. Isma' diħa tidher biex tkun taf qiegħed rolling inti, qiegħed rolling. Moħo kemm? Rolling. Ġifieri anything that you say can and will be used against you in the court of YouTube. Di Margo tal-Lupen. Kon infanzjata kon żgħir fil-cartoons. Xtaqt inkun kartun. Those were days. Yes, indeed. This is dini analogija for the human race, the sacred and the profane. Ekku, the sacred and the profane. That's the balance. Right. So, mela, ftit affarijiet qabel ma ngħaddu ftit punti ta' kjarifika qabel ma ngħaddu għal-parti li jmiss li għal-patruni nistaqsu. Mela, tini reċenzjoni waħda fuq il-whisky Jason Azzopardi, x'derlek? Jina minix wieħed illi nifhem ħafna fl-alkohol u ftit nixrob, pero ħadd issa diversi grokkijiet ta' dan il-whisky u tajjeb ħafna really smooth, ġifieri nirrakkomandah. L-ewwel darba qed induqu tajjeb ħafna u grazzi għalik. Grazzi għall-Abram fil-verità. U what was especially fun was the research and development part of choosing the whiskey that goes to the desk. Imma da plus li naspinti ta' prezzadi, għax da għandu storja u koll, whisky. Na parti minn din essenzjela jgħidu la Lost Distillery, bażikament hemm qatt ta' distilleriji li minħabba proibizzjoni, minħabba raġijiet kummerċjali, ikunu jew fallew, jew għalqu, eċetera, eċetera. U mbagħad kien hemm daw tal-Lost Distillery
għamlu dan il-proġett fej marru jisibu daw ir-reċetti kollha, daw id-distillerija, eċetera, eċetera. Mbagħad għażlu għatt ta' whiskies li reġġawhom insomma fil-produzzjoni u wieħed minnhom huwa da Jericho insomma kont għaddu kollu. U vera nixtieq imur distillerija. Scotchies da? Yep. Okay. Mela, ftit fact-checking ukoll biex nagħlqu dik il-parti speċi biex ma ħallu xejn lebda oqda biex ma tibqalix lebda żrara fiż-żarbuna kif darba għal minn kien. Ekku. Kossiga dik Kossiga kien jgħida. Kossiga bdija dik. Kossiga bdija. Ħna għabdu digressjoni ta' xejn. Mela, mbagħad għidli fil-privat. Mela. Mark Anthony, mela, din hija f'relazzjoni ma' l-intervista ta' Mark Anthony. Direct quote kienet, jekk kien hawn nies li kienu fis-sodda mal-kriminali, kienu nofs l-uffiċċju tal-Prim Ministru Joseph Muscat li raqat nofs l-uffiċċju tal-Prim Ministru ta' Joseph Muscat raqat Cordin ftit ilu, ftit eżaġerazzjoni għax. Insomma, tonna kien jgħidu li ukoll u kien l-uffiċċju. Ma nippruvawx nitfaw tajn li għamel il-gvern fuq ħaddieħor, ġifieri jgħid li dat jitfat tajn fuq hekk li ma kienx jisraq, ġifieri. Forsi tibatlu xi ħaġa għal-Valentine's Day, kiss make-up u ranġaw bejnietkom sa naraw. Mela, it-tieni ħaġa, it-tieni biċċa kienet il-kwistjoni tal-hundreds of texts. One of the texts referred to in the judicial protest, which Dalia is maintaining was sent by Azzopardi party to another party, reads, "Of course it is, and you have no idea of the hundreds of other messages in the mobile of Fennec in 2019 relating to the payment to Dalia of 50,000 euros and the pledge of 100,000 euros or more if Gaza was not elected. You have no idea what I've been holding up inside since January, no once and for all, that the man is a pathological liar. Have you ever sent that text?" Personalment, onestament itnajdlek, ġifiri, ma niftakarx illi u żgur ma tkellimx fuq mijiet, definitely mijiet ta' messaġġi fil-mobile, iva, pero not relating to that particular subject. So that is not, you're saying that no. is not a text message that Jason Azzopardi ever sent? Absolutely, I can't remember it, honestament. Absolutely can't remember it or absolutely not? Le, diffiċ li konti, għalix naf li il-hundreds huma il-komplessività mhux fuq dak is-suġġett, fuq dak is-suġġett ma kienx hemmijiet, le. So you did not send that message? No. Mela, dak kiena parti minn artiklu tal-Malta Today fit-31 tal-Lulju 2020. Ġi publikat fis-6 u minuta ta' flaxija. Ma nafx għalfejn tajdu l-ħin imma. Dan huwa l-airport tiegħek. Issa, eżatt, l-airport tiegħi, fejn jiena ġejt lura Malta minn Kalabria mal-mara ġawra tiegħi u daġkam tħaqna kien jismu Lamezia Terme u ġifieri esperjenza fih innifsu. Punt ieħor li xtaqt inqajjem importanti immensament, Jason Azzopardi. Dik depożizzjoni tajdu dik l-istqarrija li għamel Adel. Dik hija dak huwa rikors illi għamel qudiem il-maġistrat. Għandkom dan ir-rikors hawnhekk jekk rikors hija rikors basikament meta inti tagħmel dak ir-rikors inti ktibtu? Dak ir-rikors ktibtu jiena. Fuq ovvjament dak illi kienet informali. Għax f'mument minnhom inti tagħmel referenza għal xibka ta' kriminalità xeġek nefasta. Nefasta sa fejna jien biss nuża. Okej, mela jista' jkun ktibtu inti. Jista' jkun li inti qed tisma' ħafna iktar mill-podcast milli. Le, huwa l-każ. Le, però huwa l-każ ta' forsi great minds think alike, ma nafx. Imbagħad tkompli hu dik. And brilliant minds never differ. Mela, let's quit while we're not ahead. Il-patruni jistaqsu miġġuba lilkom il-ħbib tagħna tal-Browns partikolarment mill-Fitbit li għamel fil-każ ta' Julian mirakli li ma jitwemnux. Mhux se nidħol f'wisq dettalji inkriminanti u umiljanti dwar il-fiżiċità u l-atletiċiżmu li Julian kien ibati qabel ma skopra l-Fitbit li nista' ngħid li llum il-ġurnata Julian huwa champion, qed neżaġera ftit, imma huwa ħafna iktar fit, ħafna iktar ħelti. Ara, apparti nik, jekk qed tfittxu li f'ħajjitkom
it-tejbu relazzjoni tagħkom ma' dik li għal-fiżiċità, health, eċetera, eċetera, bla dubju, u forsi ilek xinaqa ma tiċċaqlaq mhux ħażin. Il-Fitbit huwa programma li jagħmlu lek it-testijiet ta' dem qabel u wara l-programm, ikollok instructor professjonali għal flat sessions fil-ġimgħa, ikollok tabib li wkoll jiggwidak għad-dieta, ġifieri huwa vera jaf ikun vera strumentali biex inti tejjeb ħajtek fl-aħħar mill-aħħar is-saħħajja l-qofol ta' kollox. Mela, ħanaddu issa għall-ewwel mistoqsija ta' il-patruni jistaqsu u din il-mistoqsija miġjuba minn l-ewwel wieħed il-ħabib tagħna David Gregg. David Gregg jistaqsi. Fil-waqt li ir-rwol ta' avukat fil-kriminal huwa neċessarju fil-proċess ġudizzjarju, ma tarax li ir-rwol bħal dan ma huwiex kompatibbli ma' dak ta' politiku peress li tidher ħafna l-ipokrezija ta' meta wieħed jitkellem bħala politiku ħafna drabi biex iwaqqa l-argument tal-partit oppost, mentri fl-istess ġurnata fuq il-gazzetta tara lil dik l-istess persuna tiddefendi l-qorti fil-qorti frodisti ħallalin nis li abbużaw, eċetera, eċetera. Mela, domanda ta' dejjem, domanda tajba, domanda li ila ssir snin kbar ħafna. Le ma hemmx konflitt. L-avukat, kif anka kien ħoppjajt Guido De Marco, l-avukat ma jiddefendix ir-reat, jiddefendi l-persuna. L-avukat qatt ma jista' jkun u mhuwiex favur ir-reat. Il-vantaġġ li jkollok avukat u mhux kull avukat jaħdem fil-kriminal, għandek avukati li jaħdmu fil-kummerċ, fil-ċivil, avukati li jaħdmu fis-servizz finanzjarju. Le, ma għet jgħid avukat ta' kriminali. Mela, ma għandekx konflitt. Ovvjament, xejn ma jżomm, anzi mhux xejn ma jżomm, huwa obbligu tal-avukat li huwa membru parlamentari illi jekk hemm diskors jew suġġett jew liġi jew proposta illi il-klient tiegħu għandu interess f'dak is-suġġett irid jiddikjara l-interess. Jiġifieri ċaru tont etikament hekk għandu jagħmel. Però hemm vantaġġ u along the years fuq iż-żewġ naħat tal-Kamra jiġini frasi bħalissa Dr. José Herrera mill-Partit Laburista. Miż-żewġ naħat kellek avukati li huma avukati tajbin ħafna fil-xogħol tagħhom fil-professjoni, però fil-Parlament ħaduha bis-serjetà u kontribwew. Il-fatt li inti taħdem f'dak il-qasam, ħafna drabi meta tiġi għal ċertu liġijiet relatati ma' pulizija, bonordni, kriminalità organizzata, eccetera, issib li kienu huma l-iktar avukati li kontribwew biex tissaħħaħ il-liġi, bħal pereżempju meta għamilna l-liġi li twaqqaf l-Article 83A tal-Kodiċi Kriminali dwar il-membri ta' organizzazzjoni kriminali, dika daħlet fit-2002. Mal per eżempju meta għamilna fis-Section 48A tal-Kodiċi Kriminali il-conspiracy li ħaddija mill-Ingliżi għax aħna ma kenniex ħlief fil-kunċett ta' traffikar ta' droga u fil-kolb ta' stat fil-2002 daħħalna il-liġi stand-alone tal-conspiracy in connection with any other crime. Kienu l-avukati li jaħdmu f'dak il-qasam li kontribwew ħafna biex tejjibna il-liġi. Jiġifieri jien ma naħsibx illi jkun hemm konflitt, però jiġi minnek. Jiġi minnek illi inti tkun raġel u mhux darba u tnejn. L-avukati li jitkellem fil-Parlament jgħid isma' jiena fuq din qed niddikjara interess għaliex bħalissa niddefendi persuna li għaddejja minn din il-proċedura. Però l-avukat bħal dejjem din il-mistoqsija imminti ma tiddejx tiddefendi xi ħadd li qatel, jien mhux qed niddefendi tili, niddefendi l-persuna li qatel u l-prosekuzzjoni trid tipprova l-każ tagħha, mhux jien irid tipprova li jiena innoċenti jew klient tiegħi huwa innoċenti. Mela, bottom line, le m'hemmx konflitt, però ovvjament l-etika trid tirbaħ u stal dak il-membru parlamentari illi jkun upfront. By the way, tfakkarni, hemm standing order fil-Parlament li jgħid specifically illi membru parlamentari illi għandu interess f'materja li ħad tiġi diskussa fil-Parlament jew ħad jittieħed għal-vot, ħad titpoġġa għal-vot, għandu obbligu jiddikjara dak l-interess. Ħalibni naqra fuq il-daħsib ta' David, ma mhux ħanaqbad fuq il-fil tal-avukat kriminali, fuq il-kunċett tal-avukatarija u kemm hemm avukati li kull leġislazzjoni dejjem ikun hemm ħafna avukati. Qed jonqsu, Issa, mela,
forsi għal-Grezza talla. Però, il-fatt li kellna 70 sena ta' indipendenza, 14 il-leġislatura, u f'qasf waħda minn dawk il-leġislaturi qatt ma ressaqna politiku bil-korruzzjoni. Taħseb li huwa fenomenu informat mill-fatt li l-avukati qegħdin jiktbu il-liġijiet? Le, assolutament. Il-liġijiet li għandna huma b'saħħithom, huma tajbin u kif qalet anka l-Kunsill tal-Ewropa reċentement, on paper u hemm artiklu ta' Kevin Aquilina ukoll f'din il-vena daqs xarejn ilu, on paper aħna għandna liġijiet tajbin ħafna. Għandna liġijiet li huma rilevanti bżonjużi b'saħħithom. Li m'għandniex biżejjed l-enforcement. Jiġifieri partikolar, mela, ħankunu ċari. L-aħħar li kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern sa 2013 kellek kummissarju tal-Pulizija insellimlu għalija kien l-aqwa kummissarju tal-Pulizija u għadni sallum niltaqa' ma' uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija li jgħidulek kif qalli milu xaħat minnhom l-aħħar kummissarju tal-Pulizija kien jismu John Rizzo. Għalli li jekk. L-aħħar kummissarju li kellna kien jismu John Rizzo, għalla vorja minn dakinhar law saru 5 oħra. John Rizzo kellu l-libertà u s-sensla u l-kapaċità. Irressaq il-qorti prim imħallef anka tajda. X'traċedja kellna l-qorti, x'terrem għadin niftakar isu l-bieraħ. Traċedja, u għadna mbagħtu l-konsekwenzi. Prim imħallef u mħallef u iktar tard imħallef ieħor. Fuq affarijiet li kulħadd jafu ma serji ħafna. 2013 fil-bidu ta' 13 ġej elezzjoni ressaq numru ta' nies in konnessjoni mal-żejt, procurement, Malta. Għamila anka jekk kienet ġej elezzjoni. U l-ewwel deċiżjoni li ħa Joseph Muscat ma kienx kombinazzjoni. Jiena dejjem ngħid meta jisaqsuni li kienet l-iktar deċiżjoni importanti li ħa Joseph Muscat. L-ewwel waħda. Kemm għamel affarijiet wara ħżiena. L-ewwel waħda hija l-iktar importanti, kruċjali mingħajr ma setax jagħmel kumplament. It-tneħħija ta' John Rizzo. John Rizzo kien ostaklu ewlieni, John Rizzo huwa persuna li kulħadd jafu huwa inkorruttibbli, illi kien ostaklu. John Rizzo kien iressa il-John Dalli il-qorti. U kif nafu kellu ċertifikat mediku li ma sax isifer, pero God bless, il-miraklu seħ ta' fejqan appena għaddiet l-elezzjoni. U incidentalment, brekit żgħira naqsama ma' kamaw, jiena xi ftit xurilu, ma nafx, ktibt xi ħaġa fuq John Dalli, meta frar li għadda minn għalija, frar li għadda fuq Net TV, kienet l-ewwel darba li kont mistieden inkun fuq il-net wara l-elezzjoni, frar li għadda fuq il-VGH, u f'dak il-programm jiena kontet allegazzjoni jew asserzjoni li John Dalli kien introduċa lil Ali Sader u lil VGH, what's their name, lil Joseph Muscat Kastilja, jekk issib l-aħbar kien qali li ħajamil li emmi għarfejna. He will sue Jason Azzopardi over Vital's Pilatus remarks, sal-lum sa dal-għodu għadu mamlux. Iġifiri. X'li relazzjoni tiegħek ma' John Dalli, kemm tafu l-darraġan inti? L-aħħar li kellimtu snin ilu, iġifiri, ksirta minn mija u meta jiena kampanjaj tal-Lawrence Gonzi bħala kap tal-partit, kif kien kisira ma' David Kaza, per eżempju, ma' kull min kien voċiferu fil-kampanja għal-leadership dak iż-żmien kienet esperjenza interessanti ħafna. Meta Lawrence Gonzi mbagħad ġie elett kap, jiena ma kontx. Għalfejn ġilitlu daqshekk il-John Dalli? Għaliex il-valuri ta' Lawrence Gonzi bħala persuna, bħala politiku, bħala uman, umanament, kienu iktar il-valuri li kont nassoċja ruħi magħhom u kont ibbekjajtu. U minn dakinhar law iġifieri. Meta kelli l-Manuel Dalija fuq il-podcast kien semmi li istanza fej John Dalli offrilu biex jaħdem miegħu. Biex Manuel imur jaħdem ma' John Dalli. Ma nafix. U iħallsu fuq l-idej.
I see, ok, ma konċ. Ma tafix l-istorja? Ma nafix, no. Ġili smaj stejjer simili ta' di dwar John Dalli? Bħal din le stejjer oħrajn mu mizbiħ smajt iva. Issa jekku mhix vera jew le, pero din personalment ma smajtix le. Da għalli li Manuel fuq u stess, laqallek Manuel ekku, period, tajjeb, ġifir Manuel is very categorical, pero smajt affarijiet oħrajn, partikolarment wara l-2013. Wara l-2013 John Dalli biħruħu. Wara l-2013? Ħanajdlek, għajdwek. U qabel l-2013 prova jbieħ l-ideja tal-Power Station l-Gvern Nazzjonalista. U Austin Gatt u Lawrence Gonzi ma kienux aċċettaw. U kif kulħadd jaf, kien evidenti li marant il-Labour Party biex belhom l-ideja u kif nafu l-Labour Party ħataf l-ideja assoċjata ma' traħħis tal-kontijiet and the rest is history. Bħalma kienu illi kien l-ideja biex jkun hemm il-privatization tal-isptarijiet, eċetera, bil-kuntatti li kellu l-Indja, Iġifiri il-fatt li kollok persuna, jina ħanajlek, li kollok persuna li mili tal-tant snin f'partit u kellu pozizjonijiet ewlenin kruċjali, umbat inti taqsam il-kamra u tmur tejn bruħek u bġismek your political adversary, jina personalment turini nuqqas ta' prinċipju, nuqqas ta' integrità, nuqqas ta' reliability. Iġifiri fl-axħar snin rajna numru ta' nies illi kienu fil-Partit Nazzjonalista u marru lejn il-Partit Laburista biex jenataw kontratti per positions of trust. Biex jenataw positions of trust, biex jenataw premijiet finanzjari. Jina, ħanajlek, jinn preferi l-ikbar laburist ta' prinċipju illi naf illi jemmen f'dak li qed jgħid. Li kieku ma milli xi ħadd illi għall-konvenjenza biex għajr il-konvenjenza jien naħseb il-bniedem huwa wkoll suscettibbli biex ibiddel il-ħsieb tiegħu aktar ma jikber. U issa intom in-nazzjonalisti huma rappreżentattivi ta' ideat aktar konservattivi. Però mhux tant dik hija idea żbaljata. Il-Partit Nazzjonalista qatt ma kien konservattiv. Permettili, imma il-spin ekku. Issa di għawek ħataqbad li pet hatist, ja. Mela. U għet nibza najt il-ħagġa li missa xieġifiri ħanerġaw. Mem xej ħazin li tkun konservativ, mem xej ħazin li tkun konservativ. Minuta, il-kelma. Il-kelma konservativ fisser ħafna affarijiet. Jinistajlek soċjalistu u tuħu għalik għax il-kelma konservativ timplika ħafna drab il-konnotat negattiv taħħa li inti imma dak li spin soċjalistu. Dak li spin soċjalistu. Tifhem? Imma it's not a dirty word, in my view. Yes, correct. Naqblu. Li nxibni demer u dit ta' barra minna, as you can see, għanna biex xorts nilabsu bajja waqt li tinkelmek. Imma, jiena nħoss li f'dinamika politika li tista' tħaddem l-idejat kif jixraq, hemm bżonn ukoll il-vuċi konservattiva. Issa, konservattiv ma jfissirx ossifikat, ma jfissirx antiku se jmut, ma jfissirx li ħanżommu l-idejat kollha li ġew mill-qedem, għax daw ġew mill-qedem u ħanibqgħu bihom. Le, ifisser li il-bniedem ilu fuq wiċċ din id-dinja, hemm min jgħidlek 100,000 sena, hemm min jgħidlek 150,000. Tul dan iż-żminijiet il-bniedem tallem xi ħaġa oħra. Uħut minn dawk l-affarijiet li tallem huma idejat tajbin. Dawk nikkonservawhom. Issa, uħut minn dawk l-idejat li qed nikkonservaw, tajjeb li nġedduhom ukoll. U hemmhekk jitlu l-progressivi, jitlu il-liberali, jitlu u jiġu sfidati. Imma stedi vera tittikani. U naħseb li il-fat li rnexxilna nippervertu s-sinifikat tal-kelma konservattiv u li n-nies għatta lil Mary Louise li d-dini għadeja konservativa, ġviri hemmhekk biss ħadet għalija. Il-fat li il-kelma konservattiv ġibnija a dirty word, jiġifieri qed ngħidu li there is almost nothing to conserve, which goes back to l-idea li konnet ngħidu ta' Durkheim
li there is no moral code that is worth standing the test of time. Agreed. But there is. Of But course. there is. Of course there is. All right, mela. U anka ta' Bowman. Yes. Thank you. Thank you. Isma, bro. You did a fucking good job today. Well done. Mela. Next question. Isma, ma konċe tajt li dal-li sar korrot wara 2013, mux dak huwa l-statement tiegħek. Le. Biħruħu għatin. Biħruħu. Qabel. U le, mela inti tmur għand il-partit oppost u ssir ħaġa waħda wara tant snin. Ma tiċċentrax, inti timmaġinani ġifieri jien immur għand il-Partit Laburista. Inkonċepibbli jekk inti tkun bridem ta' prinċipju. Ma żomm sekonda. Jiena ħanajlek, ħansemmilek persuna. U ħajkollok tibla kliemek. Marlin Farrugia. Marlin Farrugia meta qasmet għax emnet li il-partit ma baqax il-PN ossifika Sa. u ma baqax l-aġent tal-bidla li kien jixraq. Marret mal-PL għax ħasbet li se tatwa bidla, sabet li. Ismani, Marlin Farrugia għandi ammirazzjoni leja u naħseb illi kella ideja tajbin ħafna, pero ħanamel domanda retorika. Nistaw najdu domanda li kienet bleru u xniexel trabbit maġuna fil-Partit Nazzjonalista, nistaw najduwa qed insaqsi. Għal-grazzja tal-la le, man. Jiena naħseb fis-sens li jien di li tkun tuħu daqshekk mela, jien di li tuħu daqshekk identità u aġenzija mill-fatt li tkun parti minn partit. Jiena nsiba problematika ħafna. Għandek raġun, però imma jiena huwa dan it-tribalizmu li konna jiena ma ifhem from where I'm coming u tista' tikkritikani. Per jiena ta' 17 sena dħal f'kumitat lokali fraħal ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Tkellimt l-ewwel darba fil-Kunsill Ġenerali ta' 19 sena. Imbagħad l-eżekuttiv tal-MZPN. U mbagħad segretarju internazzjonali u ħadd esperjenza kbira medi Fenek Adami u ma' Guido barra minn Malta. Imbagħad kandidat, deputat, segretarju parlamentari, ministru. Jiġifieri jiena tlajt it-turġien kollha żbalji għamilt ħadd tal-wiċċi kemm il-darba. U inti tistaqsini timmaġinani f'daqqa waħda jiena. Tlajt dat-tarġiet kollha. Għax għamilta xemmint fija. Għamilta xemmint fija, mux għax kombinazzjoni kien hemm xi ħadd li kellu spazju. Iġifieri jiena kelli ħadd fil-familja tiegħi illi kien, if anything il-familja tal-papa tiegħi kienu Labour, if anything għax kienu ħaddiema tat-tarzna. Jiġifieri għamilta xemmint fija. Ma xi ħadd li jemmen f'xi ħaġa, and it's the other way round, xi ħadd li trabba fil-Partit Laburista u jemmen f'dak l-ideal. Tammaġinaħ inti. Dak li qed nipprova ngħid, jiġifieri. Imma l-ideal, mela kunċettwalment l-ideal huwa xi ħaġa li fil-bniedem jevolvi. John Mallija ta' 17 sena kellu ċertu setta ideali li forsi dawk is-setta ideali jiġu personifikati f'ċertu nies jew jiġu instazzjati u kristallizzati f'ċertu istituzzjonijiet. U forsi dak iż-żmien jiena kont inħoss li nista' nibni relazzjoni ma' dawk l-istituzzjonijiet. Però ma' żmien nista' nintebaħ li isma' dan l-investiment soċjali li għamilt daw l-istituzzjoni ta' daw il-nies, illum il-ġurnata li evolvejt il-ħsib tiegħi li l-ideal tiegħi inbidel, inħoss li jistazzjawhom istituzzjonijiet oħrajn. Allura jiena, ma forsi jien kif jien magħmul jiena inħoss li dik il-qabża nkun kapaċi nagħmilha kemm il-darba nafda li l-ideal tiegħi evolva u dak li jirrappreżenta l-ideal tiegħi madux din laqda li qed magħha, imma hija xi ħaġa oħra. U din norbota ħafna jien mal-kunċett tal-lealtà. Inħoss li l-partiti għandhom kunċett ta' li l-lealtà jivvalutawh bħala jekk mhux l-iprem valur, wieħed mill-ogħla valuri. Issa, jiena wkoll bniedem leali immens. Issa, u leali ma għal-nies, għal-ħuti għaw ċertu ċuħa u barra, li jafu l-lealtà tiegħi sa fej tasal, sewa. Imma, jekk dawk in-nies li jiena sirt leali lehom għax nara fihom ċertu set ta' valuri jippersonifikaw ċertu tip ta' nies iġibu ruhom b'ċertu mod. Il-moment li ma jibqawx li jagħmlu xi ħaġa li jiena hija red line,
dik il-lealtà tispiċċa. Għalfej, għax-xorta għaxina għandi lealtà mal-ideal u mal-valur. Mela, inti minar forsi mandunajt it-tmiss argument jaħraq ħafna li kien kiteb dwaru ħafna sekli ilu filosfu magħruf ħafna, magħruf fil-Knisja, San Tomas d'Aquino. San Tomas d'Aquino insa l-aspett teoloġiku tiegħu. Kien moħħ kbir, kien filosfu kbir. U kien jgħid, u kien kiteb, mhux tant diffiċli biex tażel bejn it-tajjeb u l-ħażin jekk ikollok kuxjenza formata u informata. Il-problema hi meta tiġi biex tażel bejn żewġ valuri tajbin. Inti mingħajr ma taf għadek kemm jew forsi fimtien hekk li inti għamil taċċen għal żewġ valuri tajbin. Inx'għandi nkun l-ewwel lejali jew integru. Iż-żewġ valuri ma tajbin u tiġri f'proċess ta' separazzjoni ta' żewġ persuni li ħajinfirdu minn relazzjoni kontrattwali ta' żwieġ ta' imħabba. Li mu l-ikbar valur? Li nkun lejali jew ta' integrità fis-sens ta' inkun integru ma nikdibx li l-nifsi. U m'hemmx risposta tajba waħda, both are positive, però min jażel jagħti priorità primat lill-lejaltà. Jiena tajtek kelma kamot mej. U hemm min jiena rrid inkun integru miegħi nnifsi, ma nistax nikdeb li nnifsi, rrid nkun u allura l-integrità. Issa, inti qed titkellem bħala ċittadin votant ta' dan il-pajjiż li tieħu sem u interess f'dak li qed jiġri fil-pajjiż u jalla jkun hemm ħafna iktar bħalek ħadmu il-bon sens jaraw fejn sejrin u dak jgħid il-ħmerijiet u dak qed jgħid il-verità. Imma l-eżempju li kont qed inġibbija ta' minnu bħali jien mhux kwals, m'għandi xejn speċjali, ma jien mhux biss votant jew ċittadin, jiena tlajt it-turġien u bħali kull min kien bħali, bħal qed insemmi bħalissa eżibri eżempju bħalissa Mario Gallia li kien qabli u l-Labour Party l-istess ħaġa. Allura, meta semmi l-Marlin l-insellmila u verament kont nuħu kost nismaħħa titkellem dik u nsertajt inċidenti fil-Parlament meta kien hemm ċertu kontroversja fuq dak li kienet qiegħda tajt u ma sabitx appoġġ minn sħaba li Marlin qatt ma tista' tgħid li intaġnet, qatt ma kienet parti mill-turġien tal-partit, tajjeb. Jiġifieri jien nagħmel differenza u żgur li l-votant jinbidel u fil-fatt dik crowd isfik l-aħħar elezzjonijiet juru li n-nies illum votaw partit, darbora jvotaw partit ieħor, dik crowd isfik kien jgħid Shakespeare f'Julius Caesar. Aħjar kienet ħafna iktar fikil fl-opinjoni tiegħi. Iva. Aħna l-istatistika tgħid li huma biss 15% li hemm il-votanti Maltin li jbidlu l-vot, għandek 58% oħrajn li huma 15 biss? Kemm minn li jikta, mhux semmerik. Le huma vera ftit ħajtellana. Mhux semmerik. Jiena għax jiena għandi impressjoni illi l-ammont ta' floaters dawk illi mhumiex marbuta ma' karru fl-axħar 3 elezzjonijiet żdiedu mod qawwi ħafna, ġifieri nitkellmu. Ma inti which is good. Tħoss li hija xi ħaġa tajba. Żgur. Jiġifieri inqas ma jkollna nies, ħankunu ċari, li jemmnu li jivvotaw għaliex minn dejjem ivvotaw X jew minn dejjem ivvotaw Y, inqas ma jkun hemm minn dawk. Ikħaj kollok nies illi qegħdin jaħsbu b'moħħhom u mhux għax sempliċement ħadd ieħor għamel bħal għamel hekk. Mhux ovvja. Art mela, il-mistoqsija li miss u mbagħad waqt li qed insaqsejt il-mistoqsija kemm iddur waħda l-istatistika ta'. Mela, Kylie. Minu? Kylie dak temmek, kara. Semmejtu l-pulizija. Kylie li ċemplitlek biex tiġi. Ħadet paċenzja. bija. Dil-ġimgħa fl-assenza, Ġuli ma setax ikun parteċipi fir-riċerka biex nsibu daw l-affarijiet kollha, insomma, eritni Kylie li ngħiduha kif inhi m'intix ferm mitla tal-politika u understatement, imma vera għamlet l-almu tagħha u għamlet biċċa xogħol tajba wkoll. Mela, u Kylie saqsitek,
Semmejtu il-pulizija, ċertament, fattur ieħor apart il-paga li jiddimotivhom hija l-ineffiċenza fil-qrati. Personalment nemmen li l-ikbar żewġ raġunijiet huma bails li jagħtaw ishom pastizzi u backlog fil-qrati. Tal-bails ma qbilx, imma l-backlog naqbel. X'ħajsir fuqhom da żewġ problemi. Mela. Għandha raġun u naqbel magħha li mhux biss il-paga, però l-paga huwa fattur ewlieni kbir ewlieni, ok? Ġispettur joħodlok id-dar 1000 u xi ħaġa. Għandu responsabilità naċċertak kbira ħafna. Min jagħmel xogħlu bis-serjetà u hemm min minnhom jirriskjaw ħajjithom. Nafx qed ngħid. Il-bejl hija mhux tant fattur li inaqqas mill-motivazzjoni tal-pulizija iktar ħansemmilek żewġ affarijiet. Is-sentenzjar mhux l-istess fuq l-istess affarijiet. Aħna m'għandniex fil-pajjiż a sentencing policy. Kull qorti hija indipendenti u tagħmel is-sentenza li tħoss li għandha tagħmel fil-parametri tal-liġi. M'għandniex id-dottrina tal-preċedent, judicial precedent. U allura jiena nista' niddeċiedi f'dan il-każ li nagħti f'każ taħtija 6 xhur ħabs, John fuq l-istess każ persuna oħra huwa John maġistrat differenti minni iħoss li għandu jagħti sena ħabs għax il-liġi tippermettiha. Dak huwa eżempju, però ħantik eżempju li vera naf li ddemotiva n-nies u rrabja n-nies, il-pulizija u l-familja tagħhom bil-kbir. X'darba tkellmu ma' pulizija li kunu involuti f'dik l-isparatura. Meta Victoria Buttigieg fl-ewwel deċiżjoni tagħha 3 xhur wara li saret avukat ġenerali u qatt ma ħadbet fil-kriminal u l-Kamra tal-Avukati kienet esprimiet perplessità kif intażlet, jien naf kif intażlet, għaliex kien ċempilla Ministru u alla qis li tapplika. Kienet avukat tal-Istat għax komda ikun hemm, ovvjament qed nindunaw għalfejn. L-ewwel deċiżjoni li ħadet. Għalfejn komda ma għax ma taf x'inhi tagħmel. U għaliex mallejabbli. Jew għax hija mallejabbli. Mallejabbli bħal Peter Grech kif kien jagħmel hu. Peter Grech ta' un parir biex ma jmurx jiġbru s-servers tan-Next JBT. Assisti. U di l-ewwel deċiżjoni li ħadet ifhmuni ftit. Ħaffret akkuża ta' 20 sena priġunerija lit-topo. Min huwa t-topo? It-topo kriminal b'ċertu kwalifiki li ħasem fl-isparatura tal-HSBC. Dak kien li kienaw Lyle of MTV. Dak il-hold-up tal-HSBC ta' Rosar Briffa tal-Head Office kienu ġew sparati fiċin is-70 tir. Jidir li 60 tir, jenu. Ħalli diffem, ħanfejjem il-minet jismani, għalfejn ir-rabja tiegħi ma kont għalfejn Repubblika wkoll kienet kelmet kontra u tħaddem il-bon sens tiegħek, issa inti li qed tismani m'intix avukat, però hekk taqbilx miegħi f'dan li ħanajdlek. Victoria Buttigieg waqqatlu ħafritlu akkuża. L-akkuża ta' tentattiv ta' qtil. Mela f'dik l-isparatura, apparti l-attentat tas-serqa, li fis-sejf kien hemm ammont ta' miljuni, kien hemm sparatura. U l-pulizija għalla ħabbhom ta' kien ma mitux. Kien hemm iweġġa, però bażikament l-isparaturi kienu indirizzati biex jinqatlu il-pulizija. Bullet minnhom tal-pulizija daħlet fix-xedaq tat-topo. U t-topo ġie arrestat għaliex John Rizzo kellu informazzjoni minn sorsi tiegħu li kien qiegħed jiddewwa għand tabib partikolari nagħliha fil-limiti ta' Ħalbalzan, akkumpanjat minn kriminali ieħor. U dan kienet jiddewwa. Issa, il-bullet li kellu it-topo fix-xedaq kienet timmeċċja il-pistola użata mill-pulizija f'dak l-inċident dakinhar tal-Lyle of MTV. Hold up bil-konnessjonijiet politiċi. U minkejja the cast iron evidence bil-Malti provi tal-azzar, ma tistax ikollok prova aħjar minn din,
il-bullet tal-pistola tal-pulizija fix-xedaq tiegħu. Mela żgur ħajinstab ħati. Żgur ħajinstab ħati. Ma jistax ma jinstabx ħati. Ejja nħadbu l-bon sens. Kien jgħidilna Guido, ejja nħadbu l-bon sens. Mhux is-sens komun, sens komun differenti. Il-bon sens tagħna x'għidilna hawnhekk. Però kombinazzjoni f'daqqa waħda taħfirlu l-akkuża u taħfirlu bejwet u ieħor 18-il sena 20 sena ħabs. Dak iż-żmien it-tentattiv ta' omiċidju kien iwassal sa 20 sena ħabs. Għaliex? L-ewwel deċiżjoni. U daf pulizija mela. Ma biex tippatteġġa. U x'patteġġament ta' toqbatajn il-patteġġament. Il-pulizija l-Unjoni tal-Pulizija ħarġet stqarrija kienet ikkritikat bl-aħħar id-deċiżjoni ta' Viktorja Buttigieg għax qalet l-Unjoni tal-Pulizija din hija dispett lejna nirriskjaw ħajjitna. Aħna nirriskjaw ħajjitna, dakinhar irriskjajna ħajjitna. U dandu thank you li ħadna minnant l-awtoritajiet. Dakinhar suppost għamlet patteġġament, għax kien il-patteġġament suppost jikxef, x'jikxef. It-topo jikxef. Billi ma jixitx, ħasit ħabs. Jgħidlek bus li għajni. Zom. Spiegali naqra. Mela. Kif ġara? Mux hekk ġara? Mela, ma kif spiegali naqra. Tant ikunu ġraw stejjer men li ċertu dettalji ċertu sfumaturi. L-aġent tal-Kojosu? Kemm jaf? Bro, id-t-shirt jien ħanamlu lek ħana batu lek bil-post. Jak joġbok? Joġbitni. Mela, ismani. Blima raġunament. Uffiċjalment, mela, uffiċjalment. Ovvijament, inti meta jien antik maħfra, jek jina l-Avukat Ġenerali, qed intilek biex inti tinni xi ħaġa lura. Issa, uffiċjalment. X'kienu Uffiċjalment, ngħidu uffiċjalment. On paper. Assumu kollox ret above board. Mela, ammetti, qegħdin naqblu fuq din il-pina ta' ħabs, ħanwaqqalek l-ikbar akkuża, l-ikbar waħda, bil-patt għax issa tkun is-sentenzjat, ma dekx kompliċi. Mela la sentenzjat, ix-xhieda tiegħek tiswa. Mela allura ħantellak tixet kontra it-tali u t-tali, kontra Vince Muscat, il-koħħu, u bħalissa tinsal l-isem liħor, u taj dak li taf. Derin De Bono magħruf bħala topo, bħala ovvjament persuna well-versed fil-kriminalità, il-Viktorja Buttigieg daħħala u ħarġa mill-but. Għalhekk antenni bil-pożizzjoni tagħha. X'għamel? Għażel li ma jixitx. Allora b'dak il-każ mhux jaqa' l-patteġġament? No. Għax hi ħara l-ħażen. Issa ħaniġi għal ħażen, jingħatlek on paper. Nagħmlu like with like, ħalli min qed jismani, nipprova nispjegalu. U jħaddem ir-raġuni, għax jiena kienu jalmuni, ir-raġuni ma tridx forza. Fil-każ ta' Vince Muscat, il-koħħu x'għamel l-Avukat Ġenerali? Kif suppost isiru affarijiet? X'għamel? Mela, itilqu mill-punt illi kompliċi ma jistax jixed kontra kompliċi ieħor, ix-xhieda tiegħu ma tiswix. Biex tiswa irid ikun is-sentenzjat. Lest il-każ. Vince Muscat ried jammetti, jappatteġġja u jitkellem jixed kontra l-Aħwa De Giorgio. Fl-omiċidju ta' Defni. Naqblu? Taqbdu. Naqblu? Kasijo, ija. Ma tletxur wara ta' 3 xhur wara, ġifieri mhux qed immursni, 3 xhur wara. X'ġara? Mela l-Avukat Ġenerali, id-Deputy Attorney General Philip Gallia Farrugia, x'għamel għax waqatlu żoqortu. U ħadd ma jagħmillu bżiq fuq imnieħru. X'għamel? L-ewwel Vince Muscat ħadu ħant il-maġistrat li kienet imexxi l-inkjesta. Rabtuh bix-xhieda tiegħu bil-ġurament. Anzi le, xed qudiem il-maġistrat inkwirenti li kienet jagħmel inkjesta mingħajr ġurament għax ħadu kompliċi. Imma laqas istat għandu xi ħaġa diġà.
li ħajjixed kontra l-Aħwa de Giorgio. X'għamlu m'għamlux. Il-pjan tal-isparatura u mbagħad ġimbidel għall-pjan tal-esplużjoni, kif u kom, eċetera. Tela fuq, ammetta, ħas sentenza, il-moment li ħas sentenza ma baqax kompliċi. Mela x-xhieda tiegħu tiswa. Niżlu isfel għand il-maġistrat u konferma bil-ġurament ix-xhieda tiegħu. Il-moment li x-xhieda tiegħu qiegħda fil-kaxxun, issa ma tistax tmur lura ħija issa waħħaltulek, issa rbattek, ma tistax tmur lura issa għandi x-xhieda tiegħek. Tellawh jixed fis-16 ta' Marzu 2021 ma ninsija qatt għax għamil dakinhar kien il-birthday tiegħi bekk niftakar, dakinhar li ddidni ċiniż. U dakinhar xed kontra l-Aħwa de Giorgio. U minn dakinhar de Giorgio ndunaw li m'għandhomx way out u kif nafu ammettew iktar il-qudiem u ħadu sentenza li ħadu. Ftat topo m'għamlitx hekk Victoria Buttigieg. Ftat topo. Iltaqat mal-avukat tiegħu. Patteġġament, ħawaqqalu dil-kawża però għandi l-kelma tiegħek kulli ħajjixed kontra mela. Ok. Ħas sentenza? Ħas sentenza? Tellaħ biex jixed. Ma tarax. X'tista' teħel? 6 xhur. U t-topo jgħidlek is-6 xhur għamilhom fejn ma jaraw xemx. Ġilda tiegħi ħoxna, niflaħ, dabdi demilli spara fuq il-pulizija, ħadd beżgħu b'6 xhur ħabs. U ma ħarġux l-ismijiet. Is-6 xhur ħabs sa xi ħadhom. Tal-li rrifjuta li jixed. X'in il-liġi? Dik hija massimu 6 xhur ħabs. Le, x'inhi il-liġi li jkun kiser f'dak il-punt? Il-liġi li inti tirrifjuta li tixed. Li inti tirrifjuta li tiċed imma għax kont tajt il-kelma li se tiċed? Le, il-liġi tajt, illi jekk inti tirrifjuta li tieħu il-ġurament meta mitlub, jew li inti tixed, jew inti twieġeb domanda meta mitlub mill-qorti, u baqa steadfast, baqa sod fil-ċismu tiegħu, ma wieġibx, u allura tiskatta il-maġistrat ordat il-passi, instab ħati, u minn għalija weħel 4 xhur, l-ewwel weħel 6 xhur, mbagħad appella niżluhom lu 4, subject to però the maximum is 6. U l-4 xhur skontom, u aħna bqajna mingħajr ġustizzja, u allura batit aħlek il-pulizija arrabjati u dispjaċuti, u dik naċċertak illi waslet biex ċertu pulizija deċidew li jitilqu. Meta raw illi m'għandhomx ħajta kien, dawn huma pulizija illi għandhom mara, għandhom tfal, u dakinhar irriskjaw kollox. U mbagħad jiġi l-avukat ġenerali jaħfirlu 20 sena ħabs u spara fuq il-pulizija, x'messaġġ qed nibatu? Dak, dik hija demotivazzjoni. U inti tattribuxxi dan ir-riżultat għall-inġenwità, għall-inkompetenza? No. Ma ridux li joħorġu l-ismijiet tal-politiċi involuti, politiċi tal-Labour Party. Ministru, ex-ministru u ministru. Ġifieri inti taħseb li t-topo kien se jgħid hekk? Kieku xed il-verità, hekk kellu jgħid. Għax jiena naf x'kien jaf. Imma, anyway. Alright, mela, għanna mistoqsijiet oħrajn. Mela, Stephen Garcia jistaqsi, il-PN fil-femma tiegħek x'għandu bżonn biex jerġa' jikseb maġġoranza apparti li jġeddet bħala nies. Nistgħu nagħmlu 4 sigħat oħra fuq di ġesu. Mela, għandu bżonn ħafna affarijiet. L-ewwel ħaġa m'iniex l-aqwa persuna, m'iniex espert. Ġifiri kienu, għalu li ċawru tont li l-idejat tijaj mumiex tajbin, u għallura ma nasibx li jena tant nistanati pariri. Pero mżon ħafna affarijiet. L-ewwel ħaġa. Imma ħaddihom xorta. Mela, ir-rilevanza. Fil-politika int minn int inutli dak li tagħmel jekk ma tkunx rilevanti. Kull partit politiku irid ikollu rilevanza biex ikun kredibbli. Minna rilevanza ma jkunx kredibli. Il-Partit Nazzjonalista, il-Pols juru, mhux Jason Azzopardi muħat, juru illi il-messaġġ tiegħu għal xi raġuni mhux qed iċċaqlaq in-nies leħ. Mela irid jara għalfejn m'għandux dik il-kredibilità minkejja li qed jgħid affarijiet tajbin. Tistax tikkritika li jista' jiġi kritikat illi fuq ċertu affarijiet illum qed nirrekordjaw il-programm jumejn wara li ħarab minn Malta ġew mikkallejja.
kundannat għal 5 snin ħabs għax irid jimporta Malta splussiv u velenu biex joqtol in-nies. Sa jumejn wara l-oppożizzjoni għadha sikta. In-nies dalodu li kelmuni l-qorti u l-belt u qallu li ma jistgħux jifhmu l-skiet tal-oppożizzjoni. U allura dan it-tip ta' skiet bħalma pereżempju l-skiet tal-oppożizzjoni fuq l-iskandlu tal-inċeneratur ta' 600 miljun tal-waste serve, skandlu madornali ta' 600 miljun li Jason Azzopardi l-aġent tal-Kajos f'Marzu li għadda ħabbar se jiġri u ġara, hello, l-aġent tal-Kajos ingħata raġun. L-iskiet tal-Partit Nazzjonalista f'daw l-affarijiet ma jgħinx fil-kredibilità ta' li xettajt fuq tal-inċeneratur. Ħan nispjegalek fil-qosor ħafna. F'Marzu li għadda ħaddu żball msieken ġenwin msieken. Id-Dipartiment tal-Kuntratti u pubblikaw għal ftit tal-ħin id-dettalji ta' kemm tafaw bids il-prezz tal-offerta. 5 konsorzja fosthom Maltin ma barranin għat-tender tal-Power Station li huwa Power Station minnu nifsu tal-inċeneratur tal-Matab tal-Waste Serve. Huwa inċeneratur. L-offerti kienu bejn 400 u 600 miljun, mhux qed nitkellmu fuq ċiċri hawn. Issa. Jiena x'ġara wara ftit neħħewhom fuq is-sistema. F'April di Shift News insellmilhom tellaw artiklu fejn ħarġu dan il-punt illi kien hemm mistake. Dak kien f'April, ikkorreġini, u x'f'April da? Għax mhux qed nara minna. Da Ġunju, le qabel Ġunju. Qabel Ġunju kellek ieħor, April. April ta' dis-sena kien l-ewwel wieħed. F'Mejju Jason Azzopardi kiteb dak li skamplu ksuri line pain in the neck. Illi għax kont informat. Il-Waste Serve kienu informaw il-Mirjam Talli li dan it-tender ħajkun contested fil-qorti konna nerġaw nibdew u nitilfu iż-żmien. Aħjar inwaqfuh u nerġaw noħorġuh. Mirjam Talli rrifjutat. U jiena ktibt kombinazzjoni ingħatajt raġun għal darb'oħra però. Illi jiena ktibt illi dan sar biskop biex min ma kienx l-orħos jisir l-orħos meta jingħalaq il-proċess tat-tender. Kombinazzjoni f'Lulju jala il-proċess u hekk ġara. Kombinazzjoni. Min kien it-tielet il-konsorzjum ta' Bonnici Brothers? Kombinazzjoni. Mit-tielet ġew l-orħos. U Bonnici Brothers kombinazzjoni ma ħbib ħafna wkoll nisse ħafna ma' Kastilja. L-avukat tagħhom kien tafu min kien? Prim Ministru. U jiena dan ħabbartu li ħajjiġri f'Mejju. F'Mejju ħabbartu. U f'Lulju ngħatajt raġun. Sal-lum l-oppożizzjoni ma tnifsitx darba. In-nies hemmhekk ukoll isaqsu. Stephen Garcia li qed isaqsi li għandi nassumi naf minnu u nsellimlu u nsellem il-familja tiegħu għax naħseb għandi idea min huma, nsellmilhom ħafna. U bniedem ġenwinissimu. Iskiet fuq l-intern, iskiet fl-ekonomija. Fl-aħħar sena u nofs il-kellim tal-oppożizzjoni għall-ekonomija. Ħaġa bħal di ma jitkellmux. Ma tkellmux, inna falfej. X'immotivhom? Ma nafx. Ma tafx, men, inti ma nafx. Ilek meta kellek 17 sena fil-Partit Nazzjonalista. Jiena nista' ngħid illi ma kienx hemm okkażjoni li kont nitlef biex nikkritika fejn kelli dikkritika nagħmel xogħol, kont nieħu xogħol bis-serjetà. Imma tista' Min taħseb li għandu mill-Partit Nazzjonalista l-irwol ta' minnu li jitkellem dwar di. Ara fejna, din April. Qed tara April Spanish German Consortium. F'April kien l-orħos. F'Lulju ma baqgħux l-orħos. Imma isma' mhux biex inkun l-avukat tax-xitan, imma jista' jkun ħastaqsik xi ħaġa. Jista' jkun li dar it-tender dan il-bid li daħal ta' dan il-Spanish German Consortium kien forsi l-irħas, però ma jilqax il-kriterji kollha tal-bid. Daw affarijiet li jiġru huwa normali ħafna fil-procurement. Le. F'dan it-tip ta' tender, it-tender kien negotiated tender li kien jagħlaq fl-aħħar ta' Lulju u by the way biex negotiated tender tista' tina naqra definizzjoni. Jiġifieri fil-proċess li kellu jagħlaq f'Lulju isir negozjar mal-gvern biex tiġi negozjata l-aqwa bid. Kombinazzjoni minn kien it-tielet ġie l-orħos. Issa min qed jismani għandu jkun jaf li l-FCID infetaħ fajl fuq dan il-każ. Jalla l-affarijiet isiru sew mhux bil-pressjoni. Din hija xi ħaġa pubblika li l-FCID tkun fetħet fajl jew inti tafha. Qed ngħidlek jien. Inti ma tiġ scoop, qed ngħidlek jien.
Issa. Jien ma tlabtek xejn biex ma tmurx. U tajtek oħrajn, tajtek ħafni. Issa. Ma tinkwitax tajt xi ħaġa bħal di? Ninkwitek ngħid il-verità. Imma għall-FCID ma taħsibx li forsi taf tipperikolarhom xogħolhom? Le. If anything, nuri illi nafx qed jiġri biex ċertu affarijiet bit-tama li ma jkunx hemm henki-penki. Tajjeb, mhux biss inkunetta, ma jien irid l-affarijiet isiru sew. Issa jiena kont qed ngħidlek, il-Stephen Garzia li saqsini. L-ekonomija, jien milux qed nitkellem ma' direttur f'Board of Directors ta' kumpanija Maltija naqra kbira, ġenwinament ma jafx minnu l-kellim tal-oppożizzjoni l-ekonomija. Da raġel intelligenti, mhux illitterat. Saqsini an honest question għax kellu jagħmel proposta u ma kienx jaf lil min ħajkellem. F'sena u nofs il-kellim tal-oppożizzjoni għall-ekonomija ma sabx jgħid issa tista' tgħidli isma' hija ma kienx hawnx tajt, l-ekonomija mhix tajjeb ħafna, kollox biex isew m'hawnx tikkritika, id-dejn mhux qed jiżdied, id-deficit mhux qed jiżdied, l-ekonomija il-flus qed jintefqu kif suppost u xi tidu tajjeb, okej. Jien ma naqbilx però f'sena u nofs major, Dikasteru major. Minu x-Shadow Minister tal-Ekonomija? Minni qasnaf, minni ma nafx. Ma nafx. Min għalija min ixċert, ekku Ivan Bartolo. Min ixċert. Alright, f'sena u nofs. Le, mux il-Mosti, naw dak ta' soċ. Ta' X6PM. Ivan J. Bartolo. Ivan Bartolo, ismawni. Ivan Bartolo tal-Mosta huwa xempju ta' kif ikun deputat. Dak mit-tnejn sal-ħadd, social cases biss, u mux mid-distret, tista' tkun minn għawdex, għax jipprova jaqdik. Iġifiri il-housing, għandem bżon washing machine, min kolla, dak huwa 24/7. Il-food bank li jagħmel, imma ġifiri mhux qed inkritika biss, qed infaħħar ġifiri fejnem. Imma liex mhux kulħadd meta għandek gvern li qed jiżbalja tant, kif ma tikkritikax ċertu affarijiet? Hija huwa Evan J. Bartolo. Okay. Anka hemm suġġetti oħrajn. Mela għad-domanda tal-ħabib tiegħi dak ukoll huwa espert. Mela tajt li għandhom ifittxu li jkunu relevanti permezz ta' ma jkunux daqshekk silenzjużi? Mhux hekk. Għaliex inti trid, jiena ħafna nies ikellmu jgħidu li jiena nippretendi li kolli tarka. Għaliex il-pulizija jiġu jkellmu lili meta jmadni shadow, meta m'għandniex fil-Parlament. Għax ma m'għandniex fil-Parlament, x'ista nagħmellek, imma m'għandniex ħajta kien ta' ruħi. Jiġifieri hemm numru ta' Dikasteru għax nibda, imma dawn huma affarijiet illi ma jurux oppożizzjoni li hija li trid għax tkun fil-vina. Issa tista' tgħid li marit, ta' tista' tgħid li marit. Ma jiena ħobba l-politika u jekk inti ma tkunx tħobb il-politika, ma tagħmilx l-affarijiet bil-qalb. U allura apparti il-messaġġ, il-mod kif jiġi imwassal il-messaġġ. Per eżempju, xi ħaġa li ngħaddi ma nistax nifhem sal-lum, ngħidha b'sinċerità kbira. L-istorja ta' Joseph Muscat ta' 12,000, ta' 11,800 tax-xahar, fix-xahar mill-kumpanija tar-rix, tal-asafar u l-exotic. So, dika falluta, Dika falluta. U jieħu 11,800 fix-xahar, God bless. Jista' xi ħadd jispjegali kif sal-lum din l-aħbar l-oppożizzjoni ma tnifsitx. M'għamlix kumment dwaru? No. Sal-lum. Konvint minna. Mhix inti konvint mill-statement li ma tkellmux dwaru. U wasaltilhom messaġġi. No, min tistessi. U si fittex kemm trid min tistessi. U battilhom messaġġ. ċempel waħda l-Bernard għandek numru tiegħu. Battilhom. Kif tista' silenzju. Allora dawn l-affarijiet, skużawni nitkellem biftit passjoni imma insertajt hemmhekk hemm qalbi. Għalhekk nixtieq u jixraqlu l-pajjiż ikollu alternattiva li hija kredibbli. Mela, isma'. Iktar. Lena, sib daqshekk terminajna ħantik l-opportunità li tagħmel statement tal-eluq. L-aħħar stqarrija. Ismani, jiena tista' tibda b'thank you. L-ewwel ħaġa, le għax bħalissa qed jafas il-ġuħ. Hija vera men ordnaw erba' pizzet. Għal min qed jismana ġifieri jkun jaf li bħalissa ta' ċertu ħin u wara ċertu ħin l-istonku jibda anyway. Jiena verament nirringrazzjak, kien esperjenzi li qatt ma kelli, qatt ma stennejt biex jiena noqgħod dassijat kollha bil-qiegħda hija xi ħaġa mirakoluża, ġifieri għax jiena jgħidu li m'għandix kwid ġismi. Jekk jiena weġġajt jew irqast il xi ħadd wasn't my intention, provajt inkun
ġenwin u ngħid dak li nemmen fih. Grazzi ħafna u jalla ix-xewqa tiegħi illi dal-pajjiż ikunaw verament poplu illi ikollu di thinking matter, di grey matter, ikun edukat, istruit, mhux fis-sens ta' itri, imma li kollu għad dispożizzjoni tiegħu informazzjoni oġġettiva biex ikun jista' jagħmel l-għażliet tiegħu, però nifmu illi għandna sfidi kbar, overpopulation, traffiku, ambjent, indafa, deficit, id-dejn huwa xi ħaġa fenomenali u m'għandna xejn nuru tiegħu, tajjeb, u ta' warajna ħajkunu msieken u dik għandna u responsabilità lejhom, però fl-istess ħin kif kien jgħidilna Lorenz Gonzi dal-pajjiż sabiħ tagħna kien jgħidilna dal-pajjiż sabiħ tagħna minkejja kollox fl l-aħħar sekli għamel il-mirakli. Basta però ninaqdu. Ma tistax taqbel f'kollox. Imma hemm ċertu affarijiet li nemmen illi kien ħabtu rasna fl-imkien u mhux indaħlu affarijiet li m'għandhomx jaqsmu, naħseb illi għandna obbligu lejta warajna biex nagħmluh. Grazzi ħafna, John. Biex inqawilek naqalbek dwar elettorat. Min qiegħed jisegwina m'għandix commissions minnu, ovvjament. Jien għandi kemm xtrajt il-birat lula dal-ktieb. Kemm ħelu ġibt l-ktieb? Ismani, il-kos nordaħulek, għax dan kitbu 2000 sena ilu Ċiċerun, ħanajdilkom waħda Ċiċerun, qabel ma nitlaq. Kien jalli Billy Guido. F'kull ġuri, kien jina fil-ġurijiet nħobb ngħidha wkoll. Mela, Ċiċerun, avukat bravu f'Ruma klassika, kien jgħidilhom u ngħidu aħna wkoll hawnhekk tajb nispiċċaw biha. Aħna servi tal-liġi, għax bekk biss nistgħu nkunu nisħilsa. Servi legum sumus u tliber esse possimus. Hija tinstema kontradizzjoni. Però aħna ħilsa meta nkunu servi tal-liġi. Il-liġi ma tjasrekx. Jina ddejjaqni il-traffic lights, imma jekk ma nobdiex, naħbat. U l-istess il-liġi, u dan il-ktib li xtrajt ili biex, anyway, jumejn ilu, How to Win an Election. Naċċertakom li l-politika ma nbidlitx u nati parirkom min iħobb il-politika jagħti każ dan l-erf ta' dal-bniedem li għadu jiġi implementat mill-gurus kbar Amerikani fil-kampanji elettorali u anka presidenzjali, eżempju il-campaign manager ta' Barack Obama, jirreferi għalih bħala sors ta' ispirazzjoni kbira. U allura nagħlaq bih. Nirringrazzjak ħabib. All right, dak kien Jason Azzopardi, dik kienet poddata numru ma nafx, imma kienet twila ħafna. Nittama li kienet utli għalikom ukoll. Grazzi li tajjeb għaddi. Mela, tlaqna?